Jekk kien hemm nies li kont vera ma nistax għalihom. Kienu l-għallima. Qatt ma kelli ambizzjoni li nkun brava jien. Qatt. Is-self-esteem tiegħek kif ġie affettwat tul is-snin bħala student qed nistaqsi? Ma staqsejt. Għandi ħafna mistoqsijiet nistaqsik dwar il-kuraġġ, dwar l-impatt ta' dak l-applaws. Imma l-impatt ta' ħallit fuqi kien xi ħaġa li ma tistax tinsiha għax aħna għandna din l-impressjoni l-hom tuħossi fit-tfal. Kemm importanti l-preżenza ta' missier. Għażek kien sibtu ħansaqsi lilek mistoqsija diffiċli u mbagħad fucking fottejtni. Nirdefaw ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna. Nilqakom għal-episodju tal-podcast, l-studio miegħi għandi veterana tal-palk, tad-dram, tat-television Malti, il-Josette Ċapara. Ma' Josette ħanet ħaddet dwar ħafna affarijiet fosthom il-fatt li hija edukatriċi, però wkoll il-ħajja u l-mewt, il-disċiplina, il-meditazzjoni, ħatkellem fuq proġett ferm interessanti li hija parteċipi fih li huwa il-Kazin 60 Plus. Josette hija persuna ta' ħafna u ħafna dimensjonijiet u kollha kemm huma kuluri varji u interessanti. Hija bniedma ta' ħafna u ħafna interessi u ta' ħafna ħiliet differenti. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja għal dawk l-azzjendi li jissapportjaw dan il-proġett u għal daqstant jagħmluh possibbli u bħal dejjem nirrakkomanda jekk tixtiequ tissapportjaw dan il-proġett tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi ta' dawn il-kumpaniji. Dawn il-kumpaniji huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il-Vinja Kapriċità Bram li fornuna b'dan il-whisky splendid tal-Jericho, grazzi wkoll il-Maple li jaqduna bis-sourdough kemm għalija u kemm għall-patruni hawnhekk fl-istudio, il-Ferrara Casa, it-Teatru Malta li bħalissa għandhom il-wirja mhux bħalissa bejn 12 u l-15 ta' Settembru qed ikun qed itellgħu il-wirja ora li hija vjaġġ multisensorali lejn ora jew awra gżira maġika fejn kollox huwa possibbli u di ħad titella ġewwa l-Esplora fil-Planetarium tal-Kalkara, grazzi wkoll il-Garmin, il-Kutriko, kif ukoll l-Caps. Da kollox minn ħati patreon.com ovvjament, /Joe Mallia, dawn huma l-qalb, ir-ruħ, il-kliwi u l-frixa ta' dan il-podcast. Għart laqna jien u Josette Ċapara. Mela, Jules, bħalmat lek fil-bidu ta' taħdita insomma meta ġejta għek. Qed insiba estremament diffiċli nażel l-lim tema sa naqbad nesplora miegħek. Għandek ħajja teatrali interessanti ħafna, għandek relazzjoni ma' moħħok, relazzjoni introspettiva interessanti ħafna, għandek ħafna insights li ġew anka minn stejjer li huma pjuttost imdaqsa biex ta' ġeneralment inti għandek ħafna stejjer f'ħajtek li ġeneralment ikollok waħda minnhom forsi f'ħajtek, inti miżerjament kellek tlieta minnhom. L-età tiswa wkoll. Ġifieri jekk inti ikollok il-kwarta l-età tiegħi jkollok ammont ta' esperjenzi. Sewa. Iktar ma tibda tikber l-esperjenzi iżjiedu. Ġifieri hemm ċertu ratio li taħdem bihom. Hemm proporzjonalità bla dubju, pero xorta, u jien nafat ta' nies tal-età tiegħek, il-mami tiegħek, xorta nħoss li forsi ankax internexxielek tieħu minn daw il-kriżijiet ħafna talim, jew tarif, jew opportunità biex tikber. Ħanibdew minn hemm. Mela, ħaġa li vera internalizzajt jew li ħassejt meta kellimtek dal-għodu kienet li inti il-kriżi mhijiex dak li tiddefinixxi l-esperjenza tiegħek imma l-mod li tipproċessa dik il-kriżi. Biex ekku, eżatt. Espandi minn hemm. Mela dana kulħadd jgħaddu minn esperjenzi, kulħadd, eċċezzjoni ta' ħadd. Issa, il-biċċajja illi meta inti qed tgħaddi minn dawn l-esperjenzi, inti se tiffaċċja dejjem għażla, dejjem. Jew illi tinġar minnhom. Jew illi inti tieħu kontroll tagħhom u allura
meta jiġrijek, mhux dejjem ikun faċli, imma tibda tifhem illi meta inti qed tieħu żjed kontroll u qed tgħid is-sitwazzjoni hekk. X'nista' nagħmel jien? Mhux wisq. Imma se nagħmel ħan niddispra jew ħanara kif nista' noħroġ minnha. Mela jiena ngħid għalija meta kont ħafna iżgħar, dejjem kienet l-ewwel waħda li taf kif nirrabja, taqbiż li malajr, bnidma li irrid ngħin lil kulħadd li jekk jiġi xi ħaġa lilek noħodha fuqi għax jiena m'għandekx biżejjed jew hekk. U dik hija sitwazzjoni fejn wieħed idum jien ħanitkellem dejjem fuqi. Fejn jiena kelli proċess twil biex fimt illi jien m'għandix dritt anka biex ngħinek, jekk int ma tridx tgħin lilek innifsek, għandi bżonn inħallik timxi biex titgħallem, nista' ngħidlek kelma jew tnejn, imma fl-aħħar mill-aħħar stali kelli inti tagħżel jew ma tagħżilx illi tieħu rridni f'idejk ukoll u tibda taħdem biex timxi l-qudiem fihom. Mela, x'kienet biex ngħidlek il-mument, x'kien il-mument li taf kif isu bedilni naqra sew. Mela, jiena bnidma li kieku kelli nitwilet illum minn jaf kemm għandi timbri ta' hyperactivity, għax dejjem kont. Noqmos, taf kif m'iniex kapaċi noqgħod post wieħed, in-nies li huma kallimi kienu jurtawni ħafna, l-affarijiet irdhom kollha jsiru malajrek nista' nagħmel 10 affarijiet f'daqqa ma nagħmilx 9. Allura n-nies ta' madwari ovvjament, ħafna drabi kont nurtom, per eżempju, fil-klassi niftakar diversi drabi ċappara barra. Jew addirittura, jidħlu fil-klassi u jgħidli, per eżempju, teacher minnhom jgħidli, Joseph, tantek kabtit mun tilab naqra netball illum, jien ovvjament, tini choice, bejn nilab jew fil-klassi. Għazel. Għazel illi. U allura kien ikolli, mbagħad kont nerġa' lura kien jgħidli llum minna pereżempju dak chapter. Mbagħad immur id-dar, nitlaqgħu laqgħat nilgħob il-netball, ngħaddit ċellelda u grazzi tal-la moħħi kien dejjem jixrobhom biex dejjem kont. Ġieli akademikament xorta mort. Qatt ma kelli problema. Fis-sens li qatt ma kelli ambizzjoni li nkun brava jien. Taf kif dawn in-nies li dem iridu lejż u dem inshallah bi naqwa li nistudja jew nirriċerka dak li interessa lili. Sewa. Mhux dak li huwa fl-istituzzjoni, mela jekk aħna għandna jien dejjem kienet tinteressani pereżempju l-istorja, il-ġeografija dejjem kienet tinteressani ħafna, imma l-istruttura tal-istituzzjoni, dejjem kont naqra nirribella fuqha. Għax kont ngħid speċi ta' jekk jiena diġà tallimta jew diġà nafa, nagħmel xi ħaġa oħra. Imma le, għax di għadna ma kkavenjanix, irrid ikollna sabar għal-ħaddiem. Kellek xi tip ta' ambizzjoni meta kont żgħira? Jekk forsi mhux akkadema, kellek xi tir? Naħseb ma x'saqsejtni. It-tir tiegħi kien laqgħat ma rrid naħdem. Rid dejjem nagħmel li rrid. Sewa. Issa, għaliex? Għax li nagħmel li rrid kien interessanti, mela kont inħobb ħafna l-isport, kont inħobb naqra ħafna, kont inħobb nirriċerka ħafna, kont inħobb nagħmilha man-nies. Ma dan ma kienux affarijiet normali għat-tfal. Tfal inti għandek x'tistudji, għandek l-eżamijiet, għandek homework ma kienx ikun esaġerat. Għali, naħseb kien konna, imma jien kont neħilsu l-iskola biex id-dar ma kollix nagħmel, fimt? Sewa. Ġifieri fil-waqt li kont nara d-dinja ta' madwari u kuġini u hekk ġistudjaw bla waqfin. Jien laxqa tiegħi illi. Ma il-pjan tiegħek x'kien? Għax fis-sens kont tifhem li biex tgħix iktar il-qudiem ta' adult. Le ta' ma kontx nifhem. Ma kontx tasal, ma kontx tipproġetta daqshekk il-bol. Pereżempju, jien niskanta bit-tfal tal-lum, niskanta binti, li minn dukna zerra kienet tibdel, ma daqqa kienet tgħidli ma tafx irrid insir la nikber, irrid insir pereżempju hairdresser, proset tkun ngħidilha tajjeb kollu bżonnok jien. Jew tgħidli għada, jew l-petada tgħidli ma tara pereżempju post woman u tkun xi ħaġa ġdida. Tgħidli ma rrid insir bħal.
Ngħidla tajjeb, ħija xejn nies għandhom bżonn jirċievu li. U dejjem ngħidilha tajjeb, fim. Imma jiena qatt ma kelli ambizzjonijiet. L-unika ħaġa li kontu kon nobot nistudja, però ma kellix choice. Għax ommi kienet teacher. Kienet teacher fl-istess skola li kont jien. U aħna konna 3 bniet fl-istess skola, uħti żgħira li ħafrila kienet ħelwa, żgħira bila alkolata u bajungusta. Uħti l-bira bila immensament. Mbagħad kien hemm dik il-ħaġa tan-nofs illi kulħadd taf kif. Inti t-tifla ta' Mrs. Ċappara, kont ngħid waslet tiegħi mela darafni, mela għandi sena naqla fuq rasi. Però, having said that, allura jiena kont dejjem billi mill-iskola kont naqla ħafna fuq rasi, you know? Ġiet tisibruħ taqla ħafna kastigi u hekk inti. L-ħin kollu jirrapportawni u għax m'għandix kwit fuq f'ġisimha u għax tparla ħafna u għax tittantal ta' ma' ġemba u veru kont nagħmilhom daw. Veru, mhux le. Imma ommi kienet tinkwita x'ommi kienet teacher ukoll. U niftakar darba fil-Form 2 daħlet dit-teacher tal-mezz u nara l-ommi dieħla. Se nagħmel sena ommi tallem lili. U dil-mama, insomma, ratni, tant dik il-ħarsa ta' Mrs. Ċappara li kienet, u jinderli li vera ġibt ruħet tajjeb. Naslu d-dar, u di għattejt, nismaħħa tejt il-missieri. Għaltu ma nafsi namel, għaltu zgur marriċna li ma, għaltu ma tarat, ma diċ kwit ġisima, ma toqoċ. Jena, tara naqra, u għattant bila għalien. Insomma, servit bizdar jumej illi għalmitni l-mama. Il-pija ġifieri kena teacher ora tal-mezz minn dak nar il-qoddim. Imma il-mamma ovvjament, peress li kena tal-lima, kienet waħda minn 6 tal-lima li kienu Malta dak iż-żmien. Waħda minn 6 tal-lima. 6 minn 6 tal-lima tal-matematika. Li kienu miż-żewġin. Sewa. Ġifieri naħseb li kienet l-unika waħda tal-mezz, l-ewwel waħda tal-mezz. U allura għalija l-iskola kienet kollox. U dejjem kienet tgħidilna għamlu li tridu qabel ma ġibu A-levels. Żgur li ma tkom ċans li tifqu milli tmorru skola. Ma ġibuhomx, ma importax irrepetu. Allura jiena kont naf li mommi ma kontx tiċċajta, mi kienet mara għarfa ħafna. U allura jekk jiena tgħidli ħomma kamiltu, ngħidli ma kollox tgħidli tajjeb. Jekk ma biltux inti twieġeb. Ma dejjem għaddejthom jiena, fimt. Però di tal-eżamijiet ma kienx hemm ħnien għalihom. Hekk ma tgħaddix mill-eżamijiet hemmhekk biss sexxel li public raħ. Allura jien l-an tiegħi kien ħanġib A-levels, ħalli ma tibqax tgħidli biex inkompli nistudja. Meta ġibt A-levels, però għaltu mill-issa trid tmur taħdem. Jew tkompli l-università. Jiena l-ħajja ta' student kienet taġobni. Mhux għax kont tażġina, qatt ma kont tażġina, anke d-dar dejjem ngħinu. Imma din l-idea li m'iniex marbuta b'ħin timetable dejjem kienet taġobni. So mort l-università, għamilt il-kors università. Spiċċajt il-kors mill-università, mbagħad kellna nibdew naħdmu. U l-kors tal-università inti li għamilt biex tkun għallima? Le. Le, mhux dak? Le. Għax inti kont għallima, ma? Iva, imma dak iż-żmien kont mur l-università, jien kelli ekonomija u Malti, kont ġenerali. Imbagħad għamilna sena wara postgraduate fuq pedagogija. Jiġifieri bekk li kelli postgraduate u stajt nagħlem. Però żgur ara kemm qatt ma kelli daw it-tip ta' ambizzjonijiet. Żgur li qatt ma rrid insir għallima, għaliex? Għax jekk kien hemm nies li kont vera ma nistax għalihom. Kienu għallima. Għaliex għax dejjem jirrapportawni dawn. Dejjem ma nġibhom ġebx waħda tajba magħhom. Però dak iż-żmien li qed insemmijien, iċ-choices kienu jew bankiera u jien qed mal jinsa noqgħod bil-qiegħda bil-karta qudiemi, bin-numri le. Mela dik kienet out of the question. Jew xogħol li kellu x'aqsam ma' mediċina li jiena ma kontx tajba lihom għax jiena nidher taf imma min taf xejn. U jew ġew xi fabbrika jew inkella fl-edukazzjoni.
kont mort tal-interview biex nkun xi manager f'xi fabbrika minnu. Sewa. U kien hemm minn għamilli l-interview kien minn Holland, Dutch, u għalli inti għalfej applikajt għalaw. Għetlu għalli xetlu, kullħat jirrit l-esperienza, għetlu rrit nebda minn ximkien. Għalli, per eżempju, intax ma morċ tal-lim. Għetlu applikajt, għetlu ma għadu maħreċċej, insomma, għda. Għalli, jena għamil trit, għalli pero kikun t-tifla tijaj ma t-tikx parri li tibda tal-ġu. Għalli għalli l kif namlu. Stenna rek jaċċettawx, għal-postgraduate. Jekk jaċċettawk, komplijem. Jekk li għandek il-post list. Insomma, aċċettawni għandek l-istess history. Imma meta ma bdejt namela mal-istudenti, ma tfal. Sewa. Kella ħafna simpatija lejn dawk it-tfal li kienu outcasts dejjem għalix, għax ġożed dejjem kienet f'ħajjita. You know? Allura, iktar ma kienu kunu mqarbin it-tfal, iktar kont nieħu gost naħdem magħhom, inkellimhom, noħroġhom, nagħmlu proġetti, nivvintalhom li mmorru camping u law. U sħabi jgħidu li inti miġnuna, toħu dal-grupp ta' studenti waħdek. U jinkon ngħidilhom daka, you know, mhux daw. Kemm ilu daġu? Jien illum għandi 68. Sewa. Ġifieri tinsemmilek kellu kemm. Fil-bidu tal-karriera tiegħek mal-ewwel hekk bdejta? Iva, dim l-ewwel kont bdejt bħala għallima. Lejla ġiri meta bdejt bħala għallima, mal-ewwel bdejt din it-tip ta' għallima li tissimpatizza L-ewwel net jiena meta bdejt nagħllem. Qed jgħidu lill-mikrofon kemm inresqulek aktar viċin. Afżajtna. Ok. Mela, le, meta bdejt nagħllem, ovvjament, kif dejjem jiġri, ikollok klassi tajba u normalment ikollok l-oħrajn li mhux ikunu nqas tajbin bħala tfal, imma li forsi kollhom ftit iżjed problemi. Sewa. U allura jiena kont spiċċajt illi kelli across the board sew. Ġibri l-ewwel biżjed ngħidlek l-ewwel esperjenza, l-ewwel ġurnata tiegħi li talt l-iskola. Nidħol ġod il-klassi kienet triġejja għadni niftakar għallum. Isni tħalt illum. U dil-klassi kienet klassi l-art room. Bħala art room ikollok dawk il-mejjil l-gbar. Sowa. U jena nidħol u nisma dal il-manizek għet inħaresek u nara waħda ġoll mejjilla għet ixxarrab wiċċa. Meta aħna sowa ħafna mit-talim tagħna anke fil-pedagogija kien ikun. It-tfal kemm tħares lihom tatjom dik il-ħarsa biex jifmuk u t-tfal baxxu għajnejhom. Di għalbis kienet tħares li jaħseb wara kemm nistanti għal-ħarsa. Kemm tista' tintimida, maġej? Tajjeb, allura dik kienet l-ewwel u jiena bdejt ngħid kif se nibda. Kif se nibda xi Se nibda l-ewwel lezzjoni magħhom daw. Sewa. Ajjat, storbju u inti inviżibbli. Il-bambini qbatan li xej tajjeb inta nilleħni. U il-paċenzja tiegħi ma kienx dik li llum. Sewwa. U allura intħalt qedtilhom bonġu l-kulħadd. Ħemda. Rġajt qed tittini bonġu. Kien hemm xi tnejn jew tlieta bdejt nisimgħu jgħidhom x'aqta nies jgħidu l-xulxin. Biżejjed daħlet it-teacher. Dik li kienet fis-sink. Għalt li ħemes, għalt li għara tox tiġew biex tal-limna ta' għalt li aħna mannix maħħok. Jina tla tajib, għetla mela għajna kompromess. Għetla jina ġejta unnek għax daku xogħli. Għetla ħnibdew biex. Jina toħdu għal-lezzjoni għollejn se nitħallas. U ma konċ naf li dik xi ħaġa li vera tkiddhom dak tip ta' tfal. X'kien ikiddhom dwarha ma? Illi how dare you tidħol ma tkunx qed tagħmel xogħolok u titħallas xorta. Li tagħmel sens għax huma mhux boloħ. Qedtilhom mela somnek naqbluhom, rajt. Qedtilhom issa tinna ħaġa, jien l-iktar ħaġa l-nesiġi dejjem huwa rispett. Hekk ma tagħtulix jiena se nġelkom
nallimkom kif għandkom tatuli, għax inkella maħni se naħdmu. Għettilhom it-tielet, jekk intom verament ma tridux li jkollkom lezzjoni sħaħa bil-qiegħda, mela jiena għandi lezzjoni li rrid nlestimakom. Issa nlestix f'5 minuti. Jew nlestix fi 3 kwarti, sta għalikom. Li nwedkom li kif nlest il-lezzjoni u nagħmel dak li għandi nikkaverja. U mbagħad intikom ħin li jkun informali, lezzjoni informali. Għal xi raġuni di daqqitilhom. Insomma, dik ta' ġol mejjilla ħarġet ferfer idea mill-ilma u qed jiena dak iż-żmien huwa importanti li nkunu nafu wkoll. Li jiena kont diġà bdejt niġi trejnjata fuq teaching through drama. So, inti da żmien letteratura kont titgħallem? Dak iż-żmien letteratura kont da żmien li qed insemmilek. F'dal moment li qed insemmi kont nagħlem il-Malti u t-Taljan. So. Il-letteratura kienet parti minnhom. Imma mbagħad iktar il-qudiem kelli literature bħala suġġett kien global literature, ġifieri kellna seltittel. U allura insomma bdejna dal-proċess ta' kif ninnegozjaw biex ikonna lezzjoni. U jnattilhom jiena l-importanti il-ħin li se tatuni li hu tiegħi għal magħkom irrid ikun ekwivalenti għal dak li jien nagħti lilkom għal ħin tagħkom. Sewwa, issek li ma ttonniex biżejjed imissentikom. Imma jekk iva, u allura kull lezzjoni li kont nagħmel ma kontx nagħmilha fil-sens konvenzjonali ta' huma bil-qiegħda u jiena nagħllem. Sewa. Imma kont nagħmilha fan fis-sens illi ma tinti qed tagħmel teaching through drama. Ejja ngħidu li jiena se nagħllem pereżempju jien naf aġġettivi. Jien ma niktibx il-kelma llum se nitkellmu fuq l-aġġettivi. Le. Mela dan tihom sitwazzjoni ngħidlhom tajjeb, mela kulħadd iqum minn hemm, erners u s-siġġijiet, il-klassi kienet tieħu immedjatament spazju ta' teatru, mhux ta' klassi, u kon ngħidlhom mela intom mela issa insomma jibdew naqra warm-up, warming exercises, u mbagħad kon ngħidilhom tajjeb mela issa kapellak se tkunu 2. Klim xes ma se ngħidilkom. U pereżempju ngħidlhom tajjeb, ngħidlhom issa rridkom tintroduċilkom infuskom. U se tgħidu 5 affarijiet dwarkom biex intom tgħidu li minn intom. Wara qed nagħti eżempju tajjeb. Mela jiena żgħidlek isma', mela jiena bniedma kalma, jiena bniedma enerġika, inti bla ma taf. Qed tismani nagħtik aġġettivi dwari. Hekk jew mhux hekk. Issa. Ma nistax immerik, għax li tgħid int huwa Vanġelu, għax inti tafhom dawn. Allura kulħadd kienu ħossu tajjeb ħafna x'qatt kritikat. Allura meta mbagħad nispiċċaw nerġa' nibgħat kan xi ħadd ieħor u mbagħad nagħmilha ta' parsi memory game, ngħidlek orrajt mela issa dawk li kienu l-ewwel koppja serġgħu jiltaqgħu flimkien. U trid tgħid lil biex qalet bi fuq annifisha. Allura tiġi memory game. Meta mbagħad spiċċaw kollha, ngħidlhom tajjeb tissaqbek la pesu karta, rridkom tiktbu dak kollu li smajtu fuq Josette, li smajtu fuq John, li smajtu fuq Marjanna, whatever. U jiktbuhom. Mbagħad ngħidilhom issa, mela ħalli nibdew taf kif għandna dal-grupp, rajt. Iltaqgħu flimkien u dawk li huma komuni neħħuhom, ħallu waħda biss. Imbagħad li għandkom inqassamhom pereżempju f'4 gruppi u kulħadd minn kull grupp jażel waħda u dil waħda intihom minuta ġiex minuti kollox bla arloġġ u kulħadd irid jikteb dawn il-kliem. Nera xi tallimna tajjeb fi. Mela daqt ngħidu fuq xulxin dictionary, issa dawn x'ngħidulhom aħna dal-kliem li qed tgħiduha. Mela llum għamilna lezzjoni ta' aġġettivi. Imma l-jom di jara x'gost. Mhux għadna bil-qiegħda nikdbu, għadna nilabu u nitalmu. Issa dawn huma affarijiet li inti tallimt permezz tal-istudji tiegħek jew ma xi ħaġa li forsi kienu wkoll parti mill-intuizzjoni tiegħek? Ejja, le, mela, kienet dejjem xi ħaġa li dejjem xtaqt li kienu jkunu. Għax jien bil-qiegħda fuq siġġu ma tantx naf noqgħod.
Ġifieri bħalissa jien li qedaw qed nagħmel mentalment, konxjament, sagrifiċċju kbir illi ngħid li nnifsi ġos. Ibqa' bil-qiegħda tiċċaqlaq ħafna, għax qudiemi għandi li ċaħad li sentih kedda kbira u qed jagħmel li jebra. Ġifieri qed tifhem dik hija xi ħaġa li jiena konxja ma kontinwament. Però le, meta jiena bdejt drama school, l-imtada, il-Manuel Theatre Academy of Dramatic Art, kont fortunata biżżejjed li kont ukoll għallima, kont bdejt nagħlem. U dak iż-żmien Ingliżi kienu introduċewna għall-ewwel darba f'pajjiżna Teaching Through Drama, it-TIE. Theatre in Education. Theatre in Education u DIE, Drama in Education. Issa, li qed insemmi issa jien hija Drama in Education, mela inti l-edukazzjoni tiegħek toħodha billi issir jien jekk qed nirreġta u qed ninterpreta karattru, qed insir dak il-karattru. Meta jiena fil-klassi qed nagħmel logħba, inti m'intix tinduna, imma li qed tagħmel inti qed issir xi ħaġa differenti milli inti u l-kreattività hija totalment tiegħek. Jien nigwidak bħala allima, imma l-bqija xogħol qed tagħmlu int, mhux nagħmlu lek jien, mhux qed ngħidlek mela x'inhu aġġettiv. It-tifel it-twil. Kif inhu t-tifel twil? Dik li għalija qatt ma ħadmet. Imma li inti issa għext nofsija miegħi taħdem u tilab dil-game ma' sħabek. Fuq titkellem inti fuq hekk innifsek, dik titkellem fuq annifisha, mbagħad tmur ma' xi ħadd ieħor, terġa' tirrepeti tiegħek, dik tgħid tagħha, u mbagħad bdejna logħba iktar diffiċli illi jiena ġajt iltqajt miegħek u rrid ngħidlek int xett lilu u inti tgħidli jien xett lilek. Dik saret logħba minn għalik. Hija fil-verità logħba li malli minna tista' imma qed toħroġ koordinazzjoni, speech, ġifri orali, konċentrazzjoni, koordinazzjoni, qed titgħallem kif tisma', qed titgħallem kif tħalli l-ħadd ieħor jitkellem miegħek, mhux inti tballa l-ħin kollu, qed tifhem għax qed titħallat illi int m'għandekx klikek fil-klassi, qed tifhem illi anke jekk int m'għandekx razzja miegħi, imma jiena qedlek biex tkun koppja miegħi ma tistax tgħidli għax hi logħba. U f'daqqa waħda dik tneżza il-ħitan illi ikunu għamlu ħafna barriri ta' inibizzjoni, ta' bullying, ta' sarkazmu, u f'daqqa waħda l-edukazzjoni tieħu spettru ieħor. U jiena dejjem kelli dik in-mind. Dej anka għadni sal-lum dejjem ngħid. Żommu f'moħħkom intom mhux għalliema, edukaturi. Għax aħna rridu nrawmu iċ-ċittadini ta' għada. Mhux lill-persuna li se tkun bankier, imma li dik il-persuna tiġi edukata biex kemm fuq il-post tax-xogħol, kemm mal-familja, kemm mal-ħbieb, kemm mas-soċjetà, tkun kapaċi tintegra bl-iktar mod sempliċi, bl-iktar mod fabbli, bl-iktar mod umli. U allura jkollna soċjetà ħafna ħjar. Ġieli inti l-edukazzjoni ma taraħix purament bħala eżerċizzju akademiku li irawlek. Assolutament. Biex imbagħad eventwalment kollok professjoni biex taqla l-flus. Dik parti minnha. Le, dik parti żgħira. Parti minnha. U mbagħad għandek il-partijiet l-oħrajn li hija inti bħala bniedem soċjali, inti bħala bniedem f'relazzjoni miegħek innifsek ukoll qed nassumi. Bil-fors, għaliex għax jiena jekk jiena I'm not okay with myself. Mela, nieħdu tfal. Baqt nieħu tfal biex ma ngħidlekx nieħdu kbar. Illi tiltaqa' ma' nies li mhux kapaċi jħarsu f'għajnejk. Issa, dik ikellmuk u nies intelligenti, u jkellmuk u inti qiegħtaw u jitkellmu jħarsu lehom u tkun trid tgħidlu ħares naqra x'hawn jien qiegħda. Imma b'rispett ma tgħidlux. Ma dik tgħid ħafna fuqek. Xi tgħid fuqek dik? Wan illi int m'għandek self-esteem tajjeb biżżejjed illi inkapaċi lilek nindirizzak f'għajnejk. Għaliex? Għax l-għajnej huma Shakespeare jgħid l-għajnej huma l-ira tal-issa. Però l-għajnej
huma riflessjoni diretta li ma tistax taħbiha fuq dak li ntħoss ġewwa. Issa hawn min jurik dak il-poker face, però meta inti qed titkellem qed tagħmilha ma' bniedem, mill-liċken twitch tajnejh tista' inti jekk inti tkun bniedem persuna li tosserva li tgħid dana qed iddejjaq. Dana qiegħed jgħaddini biżmien. Dana qed jgħid kelma boħra, you know, dan. Għaliex tista' tibqa' titbissem u imma l-għajnejn ma tantx għandek ċans li tagħti m'għandek ċans li tqarraq bihom. Biex nibqgħu fuq it-tema tal-edukazzjoni, ġifieri inti wkoll tara li parti dimensjoni oħra tal-edukazzjoni hija wkoll is-self-esteem tajt. Ħansaqsik xaġa, is-self-esteem tiegħek kif ġie affettwat tul is-snin bħala studenta qed nistaqsi, għax ovvjament jekk inti ma kontx kongruenti mas-sistema. Mela. Kif kont interaġixxi magħha? L-ewwel qed jien it-tielet waħda minn 4. Sewwa. Mela fil-psikoloġija di t-tielet waħda dejjem l-iktar waħda li tbati għax mhix iż-żgħira biex il-kbir meta n-nofs. Sewwa. Sewwa issa. Mela hija l-kbir, dak tifel waħdu, mela allura għandu dak kollu illi tiġi portata miegħu il-kbir tifel. Oħt il-kbira l-ewwel tifla, mela għandna l-fer tal-ewwel tifla, baġġet it-tieni tajjeb fraħna biha ta' mhux li ġifri ara ma tħassibx li qed ngħidlek li jiena ma kontx stmata, però iż-żgħira mbagħad kollha kemm aħna kulħadd tajnek fuqha. Imma din hija. Kemm hemm snin bejnietkom? Bejn hija uħti u uħti u jien sena u nofs. Dejjem sena u nofs. Żgħira l ħflilha dik konna kellna 4 snin u nofs bejnietna. Allura dik ismi rabbejta jien, fimt? Imma il-biċċa hija din illi mela jiena kont tan-nofs, issa jien kont naqra mqarba, veru. Ħejja kien imqarab ukoll, imma ħejja kien hija hu. Kien boj u l-boj isek tistenna li jkun fuq ruħu. Allura, jiġri d-dar, hekk se jkun hemm argument minn isfel se nisma' nista' nkun fejn ommi għall-ħfrilla. Ġos, ejva x'ġara ġos. Ngħidilha ma' qiegħda ħdejk. Imma inkwiet equals Ġosett. Issa, barra minn hekk però, jiena kont ukoll il-persuna li isma' jekk għandek oħtok li naqra mistħija u ara li taqbeż għaliha. Mela jiena. Kienu jtuk dik ir-responsabbiltà biex. No choice. Mela, l-istess bħalma kienet illi jindem ritaq ta' xari. Għaliex? Għax taħuti parmali ġmil tagħhom sbieħ u dawk. Imma jinti n-nuklati, eccetera. Le. Dena, kemm għoffa xara, kemm naqta xari, niġilu, ejja Marija tal-ħnina, ġejt isek tiferruħi, maħxer, għarra jina never good enough. Dik kienet ċaħġi l-inkbirt bija. Kellu ħuti għal-grazzja tal-lom għat-pinġiħom, xieġiveri hija, uħti u d-żajra bħal-ommi, kellhom dak il-ġmil ta' wix parajnej blu, allura ta' fint lejnej il-blu dak iż-żmien iktar millu. Tiegħek blu kollet, nara sewja. Le, tiegħek ħodder bħal ta' missieri. Ġifra ħadċaċa tajba mla missieri. Imma li rritnajdlek kienu kif għandhom ikunu tfal. Fal-bilaq, fal-ħelvin, tibbisom jibqaw kif ikunu, l-wex fuqhom, bħal Ġosett li tibbisa tiġi lura misħirġa dik. And then, li beda jiġri kien, illi bla ma tkun taf, inti f'moħħok you start to live up to the image illi jibdew jatuk. Li rrid inkun imqarba, li di m'għandix kudib ġisima, li l-inkollu taqbes l-mula u da. U tibda inti titlef kważi l-identità tiegħek. Per eżempju, li jien ma nibża minn xejn. Ma veru, ġifieri ma nibża minn xejn. Mela, ommek rat tibża minn il-wirdin, tibża minn da. Jekk tara, Ġosett trid tmur toqtolhom, jew Ġosett trid tmur toħossibhom. Ma jina kolli dejquni, dik għanda koraċ. Imma kont tgħidilhom li jbeżżawk l-affarijiet jew kont? Le, kont ngħidha mama, rridx immur, inti tajba, inti għandek il-koraċ, inti. Allura jgħatibli, ħanejt għobadda dijat ta' darba, qatt ma ninsija. Ma ġembna kien joqgħod wieħed Ingliż.
U aħna konna id-dar tagħna, bit-triq l-oħra id-dar ta' titi mela biex nitilgħu fuq il-bejt, isu kan nerba solari. Ma ġembna, bit-triq ta' wara, kellna lil dan l-Ingliż li kien joqgħod. U allura da id-dar tiegħu kellna iż-żewġ solari imma tagħti wkoll għal fuq il-port kellu isa biċċa veranda żgħira. Int mill-Birgu. Jiem mill-Birgu. U darba jdaj ħabbat. U Alla Rosi, Alla lil-mama, Alla Rosi can you help me, Alla, għaltlu ġara, Alla x'insejtix b'vet ġewwa. U di għaltlu, ejdi, għax aħna biex ngħinu n-nies noħdu l-ewwel, Ejdi, Alla għaliex Alla l-uniku post li għandi miftuħ hija dik il-veranda. Mela di qed ngħidu ir-raba solar qabel il-bejt minn isfel inti tħalles il-fuq. U x'imkien tara din naqra ta' veranda. Dak il-bib għandi miftuħ, Alla ma jiena ma nistax ninżel jien. Għalli fidi, għaw ġazet. Jiena edha fikċin naħdejhom kwieta. Xeta kellek żmien, kellek żmien? 7 snin. 7 snin? U mela. Ejja, qalbi, ejja, għoddi titla daħalli fidi. U għammi kienet kreativament, seġibiri. Xamle di, jaqbitni minni di, jien ma nafx, sissa sejol qotni, ma nafx. Ejja, tlami, tlajna fuq il-bejt, tellet li zardi ommi. Dar rizal narra sejra, dendlitu ekku, ejja, appoġġi dejkek. Jina, seġri ma' rafatni jek, pum, bizna fuq il-bejt taħdej, mela taħda. U jina, ma' xejġru. Tamilni dal-lizar minn taħta u minn taħta jek, tajjeb hej, għamlet li joqda, ara, issa ġasa nejdlek ġosħi, tibza xej, ara sen kunu għawnek, ara, issa, wicċak il-ġewa li l-ħat, u se tinżel ġod il-di. Jina, tela ma' mawx fejn ninżel, ej, faħijaw. Is-sinti tifla ta' 7 snin, kemet li bat 8 snin. U minn fuq jinnara, diġa rasi bdiet id-durbija, ma m'għandix ċans tistordi, f'kemm li ngħidlek. Insib li l-nifsi djom mi dawritniek, pum, ma ġemp, u jiena mdendla ma nafx laqatni. U ninżel f'dil veranda żgħira. Twerwir, ta' qalbi tħabbat, għadni niftakarni issa sallu. Wasalt jien, għalt issa smani ġozet, ħoldik l-għoda ta' wara hi, ħolla, issa, sannejdlek jien fej se tmur. Stajtejdlin kif, issa panizla, jem taraċ, tinżel mit-taraċ, panizla taraċ kollu, mbatma riftenna l-bib ta' barra. Ġodar, għatma tħalt fija jien, issa it-tfal tab kif nkunu, aħna tibżam it-lamijiet, tibżam U jien kont kreattiva ħafna, allura jien jek nara xedow namillek storja fuq u da. Imma jien m'għandix ċans nibżajjen, le, ġozet tab. U jiena imwerra, dittajlejja jien mawx għalik brab, għax kieku biex motivak. In-nis ta' triq ġabru fuq in-naħa l-oħra ta' triq u nisma minn ġewwa, ejja ġos, brava ġos, ibqa nisla t-taraġa. U jiena f'did dalma hekk nizla dat taraġġ, u nizla, u nsiproġo kantina. Mela jem bajt nizla taraġġ, ma kontx naf li kien hemm il-landing tal-da. U minn isfel dentajat, u indunab li kont fil-leħir, ġit l-album li tanajdu l-ek issa jieqaf ma l-ewwel landing. Insomma, uħġ minn dal-bib jena qed ngħidlek bajda karti u ċab xpuli, U djenza dejjem kellien, u ċab. Imma l-impatt li ħallit fuqi kien xi ħaġa li ma tistax tinsija. Issa, dawn huma affarijiet illi l-itfal jagħtuhom kuraġġ, ngħidlek outrightly le. Għax jien kont nobgħod imbagħad li l-nifsi illi jien għaliex dejjem jien irid ikolli l-kuraġġ. Għaliex dejjem jien. The only good factor kien illi Ġozet kienet tħobb ħafna il-ħelu li allura ma konniex inkunu permessi li niklu kollu u meta kont nagħmel xi azzjoni bħal di, allura niġi prekulat il-ġirien niġib l-ħelu u allowed li nikol il-ħelu.
Allura bizmin kont inkejjel, isma' x'inhu li sbaħ, lilli koll il-ħelu jew l-biża'. Ħafna drabi kien jinbaħ il-ħelu, ma jfissirx li l-biża' kienet titlaq. Issa, bħalhom dawn imbagħad kien ikun hemm ċirkostanzi diversi. Kull oħti jgħidu magħha jien irrid naqbes għal-jawda. Għandi ħafna mistoqsijiet insaqsik dwar il-kuraġġ, dwar l-impatt ta' dak l-applaws, dwar anke x'inhu jekk nistgħux naqblu fuq id-definizzjoni ta' kuraġġ. Però ħajkollu nwaqqaf minuta biss. Għax Mark ħajoħdilna xi ritratti biex ikollna għal-iktar tard. Ħanħu pawża letteralment ta' 60 sekonda kollox u ħaniġu lura biex nesploraw naqra t-temi kollha li ħarġu minn din l-istorja. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Kurjuża li jattajt li daw l-affarijiet ma jagħmlux it-tfal aktar koraġġużi. Inti tħossok imma li inti persuna koraġġuża? Determinata ħafna. U kif ta' isa qed tagħmel distinzjoni bejn kuraġġ u determinazzjoni, x'inhu d-distinzjoni? Ngħidlek ċara, pereżempju, jien nħobb ħafna l-baħar, ħafna. Però m'għandix kuraġġ inkun fuq dajsa u jinqala mal-temp. Absolutely le. U literalment ġifieri nintilef u ma nħoggos xejn u kważi nippenikja. To an extent illi mbagħad ngħid isma' fuq id-dajsa ma rridx immur għal żmien twil. M'għandix kuraġġ. M'għandix kuraġġ pereżempju illi nagħmel daw l-adventurous exciting paragliding, m'għandix kuraġġ. Nieħu gost nara n-nies u li t-tifla pereżempju dejjem kont inħeġġiġ anzi li tagħmilhom. Imma naħseb meta kont żgħira ħafna forsi kont kelli iktar kuraġġ. Imma mbagħad biżmien le, dawn le, m'għadniex. Fejn nies jista' jkun hemm mod li remotament nista' nkorri permezz tiegħu. Le, saħħti wisq kienet prezzjuża lija. Għalfejn ma t-tifla kont ħeġġiġa? Għaliex qatt ma ridta tikber bil-biża'. Għax ġiena nafsew illi ħafna mill-affarijiet il-bniedem ma jagħmilhomx għax jaqaf ma tal-biża'. Sewa. Allura daw l-affarijiet kon noħodha nsifera miegħi dejjem immorru l-immulaw. Noħodha pereżempju dal-fun parks waħedha u ngħidilha mort imdod taf kemm toħogod. Waħedha titlamma, jien ma nitlax. Jien noqgħod isfel ngħidilha u ninkoraġġi m'hawnx għalik brava. U f'qalbi nitlob l-Alla illi tinżel qawwija. Sħiħa. Sewa. Imma mbagħad tinżel ngħidilha, però sal-lum għadha tħobbhom dawn l-affarijiet. Fimt? Ġifieri, if anything, ma rawimtix bil-mod illi le trid titla' għax hekk tittafinja, le, dik qatt m'emminta. Imma jiena tlek determinata, iva, determinata ħafna. Mela jiena jekk jiena id-dinja kollha qed tgħid le għal xi ħaġa u jiena nemmen illi dik ix-xi ħaġa hija wert illi ssir. Tista' mhux tgħidli le għax nibdija u nibqa' għaddejja sakemm nasal. Bħal meta li kienu qaluli kelli problema b'dari u qaluli get used to the chair. Għaliex marru lek in-nervituri, eċċetera. Kif tista'? Naqbdu il-bidu dil-istorja, din hija storja pjuttost fundamentali fil-biografija tiegħek li nħoss li kienet waħda minn dal-moment li konnet ngħidu li l-kriżi li tatek ħafna talim. Mela naqbdu dik l-istorja. Mela di prattikament dak inġara li jien dejjem attiva ħafna minn lawna mill-mittel ħaġa u gost nagħmilhom għax ma nħossni għax dejjem għamilt li ħabbejt jien. Qatt ma għamilt affarijiet li kont sforzata għalihom qatt. Allura niftakar kien hemm perjodu
bħal perjodi kollha li kont mill-iskola mur drama sent għaddejja niddiriġi hemmhekk u mbagħad forsi kien ikolli plejn inħu sempija jien, bom waħda l-oħra. Darba minnhom kien diġà kelli t-tifla, ġifri t-tifla kellha forsi 7 snin, le, kellha 9 snin. U kont qiegħda d-dar u kont minduda fil-ħodu, ġejt biex nqum u bdejt inħoss jisu għandi kuxin kbira mimlija labar ta' saqajja. Taħt il-pala ta' saqajja? Taħt il-pala ta' saqajja. Ħares, norok saqajja. Ma xandi, insomma, ma stax bilanċa, anyway. Insomma, u mbagħad daqqa per eżempju nkun għaddejja u di ta' diftit, mbagħad per eżempju nitlef naqra l-bilanċ jew da. Mela. Li kien ġara kien illi one fine day forsi għaddew jumej kont għaddejjek. U kull darba kont ngħid biex ma noqgħodx ninkwita t-tifla. Taf żgħar billi titwalhom ħafna daw jinkwitaw ħafna. It-tielet ġurnata għamilt lejl ma stajt norqod b'xejn. U xil-5 ta' filgħodu dejt ngħidilha għax muġu għawis, u ġieħ is-root treatment u bedda dej ma' ġism kollu. U ġieħ xokkijiet u dan. Insomma, at one point tara għatħanna tħalsa t-toilet, nipprova nuħu xawer. Tħalsa t-toilet, poġġejt fuq it-toilet, għax aqqas wasalt sa xawer. U dak il-ħina jattillet, mart, somehow di samatni bil-kamra taħħa ġiet tiġri. Next thing I know, li kif ġiet qabat maħħajek. U meta ftaħtajn hija kont l-isptar. Ġifieri la naf li ġiet l-ambulanza, niżluni ħaduni l-isptar, kont intiftar kollu. Mela, mort l-isptar bl-ambulanza, għamilt hemmhekk rawni da, u qalu li dika xi ħaġa ta' xatka u da, tilhom mhix xatka. Anyway, this repeated itself 3 darbiet. X'eta kellek hawnhekk? Kelli. It-tifla kellha 7? It-tifla kellha 9. 9. U jiena kelli dak iż-żmien isu kemm kelli. Jien qed nsemmi imma tal-ewwel waħda dik. Forsi kelli 32, xaġek jew ftit iżjed li 42 probabbli. Insomma xaġek. U anyway. U bat, insomma, li ġara kien li minn professura da fl-axħar għalli di għandek naqra ta' problemi fil-nervituri, memx tara. U l-axħar professur Kortmart għandu wara 5 visti professori differenti. Da għalli ġazet għalli dispeċini għalli ma trid tidra s-sidġu. U niftakar ġitni dil-forza ma nafx. U talieħ, u bdejt ngħidlu, għasat it-tinitama, mxi ġibir għattejli. Għalli, kalma, tibza ġazet, għalli ma dik il-verita. U jena, insomma, wara li dil-kedda laħat ngħidlek ġibir literalment. Għaddejja ngħidlu ma jistax ikun ma tagħti nixtam, eccetera. Intlif terġajt minn sensi, insomma. Bil-kedda laħat intlif minn sensi? Għax kont wik ħafna, muġuwa dejjem muġuwa, eccetera. Id-diagnosi ma x'kienet? Issa ċaqas ħadd ma kien tani propja diagnosi, kienu qalu li marrulek il-ligament sul-muscles tagħhom f'ġismek. Ġifieri marrulek, mhux qed jirrispondu. Ma jirrispondu, ġifieri like a ragdoll, you know. Ġifieri n-nervituri mhux qed jibgħatu l-messaġġi. Ma dik kienet l-ewwel esperjenza ta' nervituri mhux qed jaħdmu sew. Insomma, anyway, dikka kienet l-ewwel esperjenza u jiena reġgħu ħadun id-dar għax ma tagħmel tistrieħ biss u biżmien nibda nidra mentalment to get used to the chair. U jiena dakinhar ħlift illi żgur ma rridx ngħix ħajti hekk. Jiena din l-idea tal-wheelchair jiena qed tisma'. Kont għadni m'iniex daqshekk indinow ta' xinuwa, da' xol kollu. L-unika ħaġa kienet li jena allura ma kelli l-ebda choice li fis-sodda hekk inħares li s-saqaf.
Nisaqlek il-mikrofon. U hemmhekk ħanersaq jien. Il-mikrofon tista' tres u inti. Imma rrid niftakar. Inti li malma tiegħu dak. Issa. Mela jiena kont ngħid, isma' mhux jiena kont ngħid, mela inti jiġri. Illi meta tkun qiegħed f'sitwazzjoni disprata fejn irrid kollox minn kulħadd. Kollox. Trid minn xi ħadd biex jagħmellek xi ħaġa. Għax la tista' ddulla u la tista' taqbad karta, trid min jitimek, min jimsaħlek ħalqek. Meta tkun hemm u tkun bniedma mimlija enerġija u mimlija ħajja, inti għandek choice. Jew kif bdejt jiena, bdejt ngħid ċil Marelli. Jiena nipprova nagħmel kemm mhux nipprova nagħmel kemm nista' biex ngħin il-ħadd ieħor biex inkun utli biex nagħti servizz biex inferraħ il dak li jkun. Ma jistħoqlix hekk jien. U tibda toħodha kontrik, kontra ta' madwarek, kontra ta' fuqek u ta' taħtek, kontra kulħadd. U tiddispra. Jew tasal f'punt fejn tgħid. Issa jiena billi qed nagħmel da kollu. Se nieħu. Imma x'irrid nagħmel? U issib ruħek fi-skiet. Meta tant teżawrixxi ruħek minn dir-rabja, minn dil-bitterness, minn dil... Illi fil-każ tiegħi eżawrejt ruħi. U li kon naf jien kon ngħid isma' ma hemm fuq ma nafx minn hemm. Imma jekk veru hemm xi ħadd, jew tini xi sinjal biex inkun naf x'għandi nagħmel, imma tħallini xekk. Għax. F'dal punt inti kont prattikament paralizzata. Paralizzata l-kollu. Kemm domt f'dak l-istat? Domt. Dak iż-żmien kont għadni ma kellix l-skills li kelli fil-gijam barri. Kont domt sena u nofs. Sena u nofs? Sena u nofs f'sodda? Le. Kont għamilt jisu kważi 3-4 xhur f'sodda. Mbagħad. Kull jum f'sodda? F'sodda ma hemmx taħmel, ma hemmx forsi ta' xejn. Imma mbagħad f'moħħi dejjem kont ngħid, le, se nimxi, le, żgur irrid nagħmelek, le, irrid nipprova, le, żgur li se nagħmel. Imma kif wasalt f'di wasalt għax qed punt meta kont dak is-silenzju ta' eżawriment. U qed ngħid imma xien ma jixraqlix hekk. F'dak is-skiet nisma' sabuċu qed tgħidli u għax mhux lilek. U għax le. Tħaqqal ħmir, veru. Jien minn naħseb li jien biex daw l-affarijiet jiġru lil kulħadd imbarra lili. Malli kelli dik ir-realization, awtomatikament bdejt numilja ruħi minn dik il-supervja, l-nirrabja. Bdejt ngħid jien. U immedjatament tibdel il-prioritajiet tal-ħajja. U ngħid kara naqra dak l-enerġija kollha li kont naħdem biex ngħid forsi kolli dar aħjar, karozza aħjar. X'iswa? Li jiswa u inti nnifsek. U mhux int f'saħħa mentali tajba. Għax mhux li tgħix, kif tgħix. Mhux. Sawa. Mbagħad Hemmhekk dak il-mument kien il-mument li rrevoluzzjona. Mument kbir. Illi li mbagħad kemm domt hemm bdejt nara biċċa jisna ħajti u x'għandi bżonn nirranġa minnha. Qabel ma naslu dik il-parti tal-istorja, tista' tgħidli naqra iktar fuq dal-leħen kien leħnek stess, kien leħen. Le, ngħidlek, jiena ngħidlu leħen. Dit kun xi ħaġa aħna intuizzjoni kien. Xi ħaġa illi vum, xi ħaġa qed tgħidlek għax le. Jiena ngħidilhom leħen. You know, ma nafx, hekk kien xessaġġ vuċi ta' raġel ta' marra ma nafx. Ma tafx. Kien sempliċement mument fejn inti għaraft għalfejn jiena le. Għax le. Sa dak il-ħin, sa dak il-mument, taħseb imma li kont temmen f'din il-ġustizzja kozmika li
nara ħafna nies li jgħidu ilek di, speċa kemm minn ġust tal-ħajja jien li tant nagħmel ġid, jien li tant jien persuna sewwa, m'hawnx mela ġustizzja kosmika jekk anka li jiġru daw l-affarijiet. Mela. Sa hemm kont diġà qed inkun daqsxejn konxja għaliex kont kif qed ngħidlek nattenda ħafna korsi u nirriċerka u naqra kodba fuq kodba. So għalija il-bażi ta' dak li kont tallim ta' bħala reliġjon tagħna taf kif temmen falla, temmen fis protestant da. Jiena qatt ma dubitajt li hemm xi ħaġa li daqshekk kbira. Imma dejjem kont nasal f'dal punt, meta anke kont naqra fuq reliġjonijiet oħra, eċetera. Konnit imma kulħadd għandu one common denominator f'kull reliġjon tad-dinja. Kulħadd ifittex dak li aħna fir-reliġjon tagħna ngħidulu Alla. Dak li ħadd ieħor jgħidu Allah, dak li ħadd ieħor jgħidu l-Buddha, dak li ħadd ieħor jgħidu divine light, dak li ħadd ieħor jgħidu l-cosmic light. Imma common denominator dik. Issa, mela jinħalli ma noqgħodx infittex u se ngħidlu Alla. Sewwa? Issa, allura jien kont ngħid meta ġrali li ġrali, għal-bidu, that was my first reaction. Imma li xina, na. U kif nisma di, what came to me bħala għaxle, den bdejt ngħid, isma, jiena irrid naraf sew minn jien. Għax jiena m'għandi xejn differenti biex li ma jġrux l-affarijiet għatuħolle. Anzi, bdejt ngħid għandi għalfejn nkun grata li għandi minn qed idurbija, li għandi sodda fejn qiegħda. U minn dak iż-żmien bdejt naraf is-saħħa enormi tal-gratitudni. Naħseb jekk hemm xi ħaġa jien illi nisħaq li l-bniedem għandu kull jum kif jiftaħ għajnejh jibda biha hija li kif jiftaħ għajnejh jgħid grazzi. Grazzi neqdaw, grazzi li għandi saqaf fuq rasi, grazzi li għandi x'nilbes, grazzi. Għax malli tibda l-kelma grazzi, kollox jieħu dimensjoni oħra. Għasek għandek x'għandek, billi inti tkun tfajt lilek innifsek, di dimensjoni ta' serenità, ta' gratitudni. L-affarijiet ta' madwarek jieħdu dik il-vibrazzjoni. Issem dawk li ngħidulhom law of vibration, principles of the universe, etc. Illi meta mbagħad tidħol fihom da law of intention, law of attraction li kulħadd jitkellem fuqha. Imma meta inti tidħol fihom daw tibda tara kemm jagħmlu sens. Għaliex? Għax aħna inti qiegħed hemm John illum qed tagħmel l-intervista għax xi darba int rajt lilek innifsek bil-qiegħda quddiem mikrofon. Issa starġa ta' ħaddieħor. U pum, ikklikkjat fik u qed wow, that's an idea. And you made it a reality. Okay? Mela, jekk jien naf kwalunkwe ħaġa fil-ħajja xi darba aħna rajnija u għamilnija parti mid-DNA tagħna. Għax dak li taħseb u dak li tgħid u dak li int. U dak li tasal issir. Tgħidli xi ġifieri u what you say. Dik nallim il-ħabib tiegħek naqra waħda anzjan u meta kont iżgħar jiena biex indaqqa x'inkun tajba biex indaħħaq dak iż-żmien. Dik kienet is-survival valve tiegħi jien. Illi għalkemm kont ittillet minn erba' l-attenzjoni tan-nies kont niġbora lejja għax kont kapaċi nimita, ngħid jokes blama, niftakarhom, kulħadd jitħaq. Allura kont popolari. Allura jien kelli identità illi rrid nagħmel iżjed minnhom daw biex in-nies jagħtuni naqra relevanza tal-eżistenza tiegħi, fim? Ta' tfal li kont, ta' tfajla li kont. Però il-self-esteem tiegħi kien baxx ħafna. Tad kien baxx, illi meta kont drama li meta kont lemtada, fit-tmiem tal-kors,
kienu jitna ċertifikat. U Mr. Randy kien jatina li għatfirlu ittra wahda. U kien jikbinna l-kommenti fuqna. Il-proċess tagħna f'dawk is-sentew nofs lettin nkunu minna. U jiena ftaħt. Is-sejna kien jagħtini main parts il-ħin kollu da. U jien niftaħ din l-ittra. U jkolli frażi waħda li tgħid if only you could believe in yourself. U l-firma tiegħek. U sħabi karti u fuq pejġ oħra u jiena sentenza waħda. U niftakar għatlu like xitċettejt bjadi. Għalli the minute you learn it, you will make it. U don't. Kien għalli dillek tibtlek adotta għal kwalunkwe fazi fazi li taddi fijam fil-ħajja. Until then, you realize li isma veru. Jikon namil, ma dejjem, you know, I'm not good, rek taddi l-komplimenti. Li għandek ġal katapolita, u għana ġab dikta, dekata bissejl, dem ritim waqqa, dem sakem bizmin un bat tal-jent nejla grazzi. Sakem tal-jent li meta tibda tifhem il-forza tal-gratitudni, tibda tifhem il-ħattijħor, anke qed jgħaddilek kompliment, qed jgħaddijulek għax irid, għax jista' ma jgħaddihx. Allura l-inqas tista' tgħid hija grazzi. Inti tħares lej il-ħajja bħala inti grata li ngħatajt il-ħajja? Grata li ngħatajt l-esperjenza iva. Grata, għax kieku ma nafx. Ma nafx x'kont inkun kieku ma kellix din l-esperjenza, ma nafx. Grata u jekk għandi xi ħaġa jiena m'għandix regrets. Anka fl-iktar affarijiet li żbaljajt fihom. Għamilt ħafna żbalji, u għadni nagħmel. Imma jien dejjem nemmen li hekk ma tiżbaljax ma tikbirx, ma tittallimx. Illum qed nitkellem b'dan mod. Forsi kieku kellimtek 25 sen ilu, kont titkellem naqra iktar għadni minix ċerta. Illum persważa illi taf kif, għaw ħafna nies jgħidulek kemm nixtieq kelli 18, kemm la. Jiena qed ngħaddi minn dal-vjeġġ, ħalluni ngħaddi, għall-grazzja tal għamilt l-istajt, bli kelli għamilt naħseb il-massimu, l-istajt nagħmel li kelli in my own control. Issa, wasalt fazi tajt illi jekk noħgost għaxan tandi t-tifla u nixtieq nara illi t-tifla tkun veru taf kif nara fil-proċess tagħha kif qed tiżvolġi. Ħansaqsik mistoqsija u ħansaqsilek għax inti ovvjament evidentament bniedma profonda li taħseb qed nassumi li taħseb ukoll anke fuq ħwejjeġ li huma eżistenzjali. Meta tqis li impliċtu fil-ħajja mill-mewt ukoll. U tikkonsidra iż-żbuħija tal-ħajja mal-iżbuħija li hija terminabbli li hija li hemm tmiem tagħha. Dik il-konsiderazzjoni kollha. Inti x'tiddeduċi minnha? Xorta hemm element din gratitudni qawwija fiha jew għax niltaqa' ma' ħafna nies li jgħidulek li l-ħajja traġedja hemm. Mela, li jiġru ħafna traċedji u fatt. Li l-ħajja li impliċtu fil-ħajja hija traġedja. Le. Jiena meta nisma' hemm ħafna traċedji li jsiru u bħalissa dejjem minn fażi kozmika universali li hija naħseb l-ar f'ħajti kollha li għaddejja minnu. Traċedji kullimkien, affarijiet li qegħdin jiġru, ħruq, arar, mart u wisq. Però hemm ħafna affarijiet sbieħ ukoll. Għaw tant affarijiet li ejja neħdu affarijiet żgħar. Jien naf, tmur imma nsa ngħidlek is-siefer ta'
Mur f'dal postijiet sbieħ li għandna li ma tantx għadhom mafġin bl-affarijiet u bin-nies. U toqgħod hemm naqra l-kwiet tħares lejn il-baħar. Il-paċi, s-serenità li tħoss. At the end of the day, nemmen John li iva, il-ħajja se tagħtik affarijiet li jiena kalli da challenges. Tajli, basta tipprattika. You know what? Jemmin biex ma ġax fuq idaw. Imma jekk jiena nara kif jiena għajdelt ma l-ewwel imma li kelli bdari bin-nervituri. U l-aħħar waħda mhux baħar jaqsam oċean. Għaliex? Għaliex jekk inti ma twebbis rasek u inti tiftaħ moħħok u qalbek għal talin differenti. Inti tibda tifhem illi ħadd u xejn ma jista' jagħmlek kuntent. Ħlief dak li għandek fik, dak li inti int. Issa, tajli ma jekk indem id-disprata, imma għaliex. Kemm qed tagħti ħin lilek innifsek li tieqaf. U rader issa aħna nieħdu social media, tisma' u Malta ma nafx diżastru imma nibda ngħid dan nisma' jejjewx. Imma ma jejjewx, iwa kollox ħażin għandna, jien insifer ħafna. Għandna affarijiet li ngorfu u dara ma tafsibx li le ħafna. Imma kamon, għandna affarijiet, jien naf ftit ilu ksirt l-aksa. Kelli l-lossu jien, mort l-isptar, mort għand il-tabib, bat immedjat il-poliklinik, mort l-isptar, għamlu l-x-ray fuq x-ray, għamlu l-ġibs, mort il-da, appuntament rġajt, mort il-da. Tafxiex, tajdla tħalla sal-jom, kun il-Kanada, kun l-Amerika, kun l-Ingilterra, kun Franza, kun l-għarak kusseġi l-ek l-istess kif ġarra lili. Għajjen għalta da kollu jen grata. Għat nsamilek ħagġa zaħira. Imma li ħafna dik. Għalix, għaxjena mux biss li ktar taqajja, imma li min kejja il-handicap li kelli, mela mort id-dar. Uħti, għalla ti għamet saħħa, ġeja u sejra, tejni, tamilli xol, għalix, għax ma stajċ għasin nizzel saqajja. Taf kif, ħbibti kontet nid-derriġi musical. Jilla ħarġel jattilu għantom, guys, ġrali, you know, ġimma konna għadna kif dejniħ, konninna għadnu fuq, ġisenna sanħonu. Għattilom jina l-estagib, ma tarax, inna tant naħdmu fuq, u jiġu u jħduni u lemmu law, jina 4 tim wara kelli nsifer. Għattilom ma nafsana, mela bwilċer ritniġi, u għajja ġona, irranġaw, ċemplu daw, kitbu lemmu law, you know, u ġabu li trasport u siferna, morna u ġejna. Issa, dejja mandi għazla. Illi jew nid-dispra u noqgħod ngħid il-ħofra li sibta x'qasam fejn waqaf. U kif ma nafx. Naf li issu xaħtollini u bum. U korrett. Issa jiena għandi għażla, jew inħares noqgħod nitkellem fuq dil-bankina jew dil-ħofra ma nafx kienet illi li swejt li 8 ġimgħat minn ħajti. Ma nistax kważi niċċaqlaq irrid il-ħin kollu nqabbad in-nies. Dil-ġara ta' qoddim miskina alla batil ma nafx minn fejn. Jew inkella inħossni grata għal dawn l-affarijiet bħalmi qed ngħidlek. Issa jiena meta nagħmilhom f'miżien, Ġozet għandha ħafna iżjieġ. Xtejt grazzi illi xi tħares lejn dak li huwa. Tgħid niġġustifika jekk kien hemm toqba jew jekk kien hemm ħofra ma niġġustifikajx. Imma jiena li kieku għamilt minn ġimgħat id-disprata dan ma nistax noħroġ għax ora as against għaddewt minn ġimgħat issa ma kienu xejn. Qed tifhimni? Hija l-approach tiegħek għal dak li jkun u li ma tħallix il-ħadd ieħor iġorrok mal-kurrent tiegħu. Għax il-peer pressure huwa qawwi. Huwa qawwi ħafna. U li kollha tiegħek għandek tagħmel dik għandek ħallini nagħmel. Kif issib xi ħaġa li nsiba diffiċli u naħseb li ħafna nies illum il-ġurnata jsibuha diffiċli ma nafx jekk xi ħaġa
bija problema moderna, ma hija żgur problema ta' żmien, isek qabel ukoll kien problema. Li wieħed jirnexxielu isegwi il-leħen ġewwieni tiegħu biex jasal għal-milja tal-potenzjal tiegħu. Però ukoll kultant dak il-leħen ġewwieni ikun qed jinċitak biex tagħmel affarijiet li mhumiex neċessarjament tajbin, imma dak il-ħin huma dak li isma' di tagħmilni kuntent saf kif. U kif tażel dak li għandek issegwi? Jiena nemmen li kollox għandu proċess, kollox proċess għandu. Tarbija biex titgħallem timxi trid taqgħu tkisser gedduma u tfarrak wiċċa u da. U l-mamma ċabx pilla. Għaliex? Għax jek terfaħħa, it-tifla ma t-tifel, ma jerġax jimxi. Imma, le, rajt, ejsa, bravo, u tibda timxi. Once l-imxi, timxi tal-ħajjeta. Mela, l-istess paragun huwa dak illi aħna għandna, nużaw għal-ħajjitna. Mela, il-proċess f'kollox hemm. Issa, kemm inti lest illi meta inti qed ikollok affarijiet li jweġġawk, flok ma inti tintrema, inti tfittex għajnuna għalija. Illum waħda mill-iktar affarijiet li forsi titwana lura hija. One, illi hawn overprotection and overprotection kills. Naraw xi jagħmlu ġenituri ma tfal, għax jibki naqra, ma jistax jibki t-tifel. Għax ħadd jgħid miegħu għax qed jibbulijaw. Għax hekk kienu għall-iskola jiena parent irrid immur u rrid tallem it-teacher kif għandha tallem it-tifel. Hello. X'qed ngħidu li m'hemmx. X'konsegwenza tkun hemm ta' dal-ħarsin eċċessiv? Ħanajdlek. Sfortunatament. Il-konsekwenza li qed tkun hija illi it-tfal li qed inkabru m'għandhomx il-grinta illi jiffaċċjaw il-ħajja kif inhi. It-tfal li qed irrabbu malli jkollhom problema se jmorru għand il-mamma jew għand il-papa u tajjatuhom il-flus. Jew jagħtuhom xi ġrida ta' kiber, sar ġufni sar tfajla di. U di tippretendi b'obbligu illi ma tibqa' tiegħha. Illi missier jibqajtie, illi huma jibqgħu jgawdu jixtru l-affarijiet tad-ditta u Għaliex? Għax hekk darriet tal-mamma, għax inkella ħbib tiegħi. U dal-peer pressure illum nagħtu ħafna iktar attenzjoni minn ħaġa oħra. Issa, meta aħna l-tfal nifmu illi iva għandhom bżonn ukoll jidraw illi l-ħajja mhix kollha wartu żgħar. Għax il-ħajja mhijiex kollha wartu żgħar, imma jekk aħna bliet jiġri mhux nidħlu aħna ħalli fidi issa niġi nkellmu l-dak issa. Jiena nitkellem mat-tifel nitkellem u jekk jien ma nafx hemm nitgħallem jien l-ewwel, nieħu ftit parental skills. Sewwa, u nara jiena kif għandi issa daqt ngħidha, mhux għax m'għandek skola, Għax hawn nista' professjonisti prejjem li laqas jafu lil uliedhom. Għax m'għandhomx ħin għalihom. Ġifieri din hija it-tfal huma ħafna drabi ir-riżultat ta' dak li trabbew fih. Ġieli trabbihom tajjeb ħafna u mbagħad għandek il-famuża kumpanija. Imma jekk inti trabbihom fid-dar b'valuri fejn dawn isma' li tgħid le għandek dritt. Jekk xi ħadd jitħaq bik u da jien għandek skills ta' x'għandek tgħid u kif għandek timxi biex inti turjhom li inti għandek dritt li ma taqbilx magħhom. Li jekk dawn iridu jmorru u isiru żibel daw over the weekend. Hello. U għajja bella marara kemm inti le ma jien biex nieħu gost. Għaliex jiena irrid nasal f'punt fejn jaqas nirraġuna. Fejn nara bniedma ta' integrità kbira matul il-ġimgħa. U mbagħad fil-weekend nara fuq it-tara ċimkien paċe jew post ieħor. Taf kif biflix kun tal-imbit f'idea jew tal-wiski f'idea u sħab qed jaħdu l-ritratti. Għax ħbieb. Sewwa, u biex nitqu bejnietna. Jew mbagħad illum għandna il-pjaga kbira ta' drogi. Għaliex? U għax tħoss tieħu dik il-baż u m'għandniex nitkellmu fuq żgħar.
Il-kbar għar miż-żar. Għar miż-żar. Għax iż-żar forsi m'għandhomx dik il-maturità. Il-kbar għandhom il-maturità. Il-kbar jagħmlu għar miż-żar u mbagħad jaħdu bi kbira. Lejn qed niltaqgħu ma' ħafna adulti li għandhom l-età, mhux il-maturità. Ġifieri li baqgħu tfal kważi. Issa, nixtieq nistaqsik. Inti issa qed tiġbed korrelazzjoni mal-fatt li hawn żieda fl-ansjetà mal-fatt li it-tfal mhux qed naħalluhom jitalmu kif wieħed għandu jġarrab ċertu problemi. Pereżempju ħanajdlek, il-fatt ukoll għax għandhom affarijiet tali ma jgħinuhomx, il-fatt illum illi daw il-komunikazzjoni tagħhom hija ma' screen. Illum għandna problemi enormi ta' komunikazzjoni, ta' socializing, ta' kif. Għalli xax inti warra l-screen tista' tikdeb minn int, tagħmel false x'ismu għaw. Dik il-ħaġa tal-għajnej li konna qed ngħidu l-ewwel. Li ċkan ħaġa, qed tifhimni. Issa, jekk inti għandek tfal, illi daw qed tħallihom sakemm qed jikbru, tinċithom u inti tivvintalhom u toħolqilhom attivitajiet biex ma jkunux id-dar qudiem laptop, qudiem computer, u tivvintalhom affarijiet jinnaf ta' sports, ta' avventuri. Imma jint pala adult trid tagħtihom daw, trid tagħmilhom, trid toħloqhom. Qed biex tesponjhom daw li jmorru jaraw exhibitions, joħolqu stejjer fuq kull inkwadru li qed jaraw. Illum daw qas issibhom. Jien niftakar ninsuq il-karozza kelli tifla ma kienx taf toqgħod bil-qiegħda, issa jien ninsuq il-karozza u biex nevitala li dita inħarsu naraw l-ewwel sħaba għaddejja u ngħidilha Mart, mela darba kien hemm u nara pereżempju f'din l-sħaba moħħi jkun qed jara ħobża. Mela darba kien hemm furnar. U dal-furnar għamel dil ħobża speċjali. Ngħidilha nuriela u trid tkompli l-istorja. Imma tibqa' dejja, Imbagħad jien niskanta li t-tifla tħobb tikteb u tikteb tajjeb. Jeddina mindu kienet żgħira. Ħlif ngħidu l-istejjer ma nagħmlux aħna. Imma kieku jiena kont nażel li din tifla mqarba li toħu gost tagħmli tiegħha mur ġo restorant, ma ngħidux biss, mur f'restorant. Tara familja ta' tlieta, il-mama, il-papa u tifel jew tifla. Il-mama fuq il-papa. It-tifla tipprova, mama, papa, fl-aħħar x'jagħmlu? Joħorġu la żewġ mobiles, jew mobile u tablet. All right? Biex jisoddu l-ħalqa wkoll. Inti x'komunikazzjoni qed toħloq damju? Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Ma jienet nara qed tipponta lej żewġ problemi li qed jikkawżaw dil-prevalenza aktar għolja ta' problemi ta' saħħa mentali. Waħda hija li aħna bħala individwi maħniex qed nissawru b'mod li aħna b'saħħitna lura mal-ewwel intop. Eżatt, niġu spare parts u għax nitalmu wis tard fil-ħajja li l-ħajja hija l-ħajja diffiċli. Għax meta inti tipproteġi wis il-luliedek għal żmien twil minn flok bil-mod il-mod għallimtom li isma' l-ħajja tagħmel sagrifiċċju. F'daqqa waħda dardu jagħmlu sagrifiċċju u issa m'għandhomx il-mamid dedi biex ħarsuhom u allura l-konsegwenza tkun li daw speċa ma jkollhomx dik il-fakultà waħda. L-oħra hija li naħseb hija problema, u ma nafx li mill-ikbar problema li hawn nuqqas ta' sens komunali li llum il-ġurnata m'għandix bżonn jien iltaqa' ma' żgħażagħ. Jkun nagħlem ukoll. U m'għandix bżonn tfajla jien għandi l-pornografija. M'għandix bżonn ħbieb jien għandi l-GTA. Kif? Inti minn għalik li m'għandek bżonnhom daw l-affarijiet. Inti qed tissostitwixxi bżonnijiet bażiċi tan-nies li tibni umani li tibni li ilhom jidwu fina għal eluf ta' snin. U li jagħmlulna li aħna.
qed partatom ma' xi ħaġa kompletament sintetika u naħliflek li sa tiġi f'punt fejn inti ħad tiġi fi kriżi għax dak huwa bżonn bażiku tal-bniedem. Bil-fors. Issa il-biċċa illum il-ġurnata dal-ejjajiet alla ħarsi tħol fiha xi ġennuk. Tifhem? U din li tibda temmen li jisma' dawn iżjed intelligenti mill-bniedem se jkunu. Mela l-bniedem jekk inti lill-bniedem tneħħilu l-iktar affarijiet fundamentali tiegħu li fosthom hija li huma ħossuhom tajbin magħhom infushom. Tu li kapaċi jikkomunikaw. Tri li jekk mhux kapaċi jikkomunikaw jkollhom issues li għall-inqas tal-limhom ifittxu l-għajnuna. Li l-għajnuna. U li l-għajnuna ma jsibux mant il-ħbieb. L-għajnuna jridu jfittxuha mingħand nies li diġà għaddew minn esperjenzi simili. Għax bajna naraw traċedji ta' żgħażagħ, xbajna, ejjejna. U nies u familji mkissrin bluġeħ f'qalbhom u li kultant joħdu it-tort huma. Leħi, tort mhux tiegħek ma f'dal każijiet, tort mhux tiegħek pa it-tifel, it-tfajla, il-ġuvni għażlu dik it-tip ta' kumpanja, dik it-tip ta' ħajja. Inti tajthom l-istajt. Issa jekk imbagħad dan at the end of the day, hekk rid għax hekk jemmen li hekk biss jista' jasal biex isib naqra gratifikazzjoni illi jasal il-weekend u jinfaqa da. X'tista' tagħmel iżjed int. Issa, tgħidli allura jiena nemmen dejjem illi iktar ma int bħala adult, jekk jiena t-tifla li dejjem ratni bil-ktib fidi. Diffiċli. Illi se nara bit-tablet flok bil-ktib. Diffiċli. Għaliex? Għax kif tara it-tfal huma xadini. Il-mannerisms dawn jikkupjawhom. L-istess bħalma jikkupjaw il-kliem tagħna, l-istess bħalma jixorbu il-mod ta' kif aħna nirraġunaw l-affarijiet, u mbagħad huma jimmultiplikawhom. Tifhem? Issa, jekk aħna għall-inqas naslu f'punt fejn nifhmu illi il-kuntentizza tiegħi irrid infittixa u insiba jien, u mbagħad bla ma nkun naf dik l-istess kuntentizza ngħaddija ta' madwari. Tgħidlek kif qed bla ma tkun taf. Għax kemm il-darba ġieli inti tkun pereżempju qed tiltaqa' ma' persuna, tgħid asra kif ikklikjajt hekk magħha din. Jew tiltaqa' ma' persuna tgħid ara ħi għandu minn kollox imma ma rridux b'nemes mejl terġax saqni leħ. X'inhi di? Hija il-vibrazzjoni qed jgħaddilek, hija il-sens ta' enerġija li qed toħroġ minnu. Qed tifhem? Issa hemm riċetta illi hija bażika illi però wieħed irid jaħdem fuqha. Jien tista' tini l-iktar riċetta tajba ta' torta tal-lews. Sewwa. U r-riċetta ħallija ġol ktieb. Ir-riċetta xiex twassal, ġo? Ir-riċetta twassal biex inti kollok ħajja illi inti kapaċi tiddilja ma dak kollu li jiġi fuqek mingħajr ma tiddispra u li tkun taf illi fejn ma tasal xint hemm entità ikbar minnek li tuħu ħsiebek. U jekk inti di tifhimha qatt ma tista' tasal punt ta' disperazzjoni. Qatt. Ir-riċetta x'inhi? Ir-riċetta hija waħda. Illi inti trid tifhem li għandek bżonn ta' ħin ta' silenzju fil-kwiet. Jiena għaw min jgħidel, jien ngħidilha meditazzjoni għaliex xejn speċjali dil kelma, kull ma triti li kulħadd jagħmilha di. Meta jiġu mix-xogħol dak li kun jgħidlek tieni naqra ħin to unwind. Dak il-ħin qed timmedita qalbi. Għax ma taħseb xejn. Issa kieku inti dak il-ħin, illi qiegħda b'dik il-paċi, f'dik is-serenità, flok ma tgħid, ma llum ġurnata kalli tgħid grazzi li għaddit il-ġurnata, ġejt hawnhekk u grazzi. Tibqa' tgħid grazzi għal kollu. Dik hija waħda. Alright? Mela, it-tieni. Waqt li timmedita, ħnisprona għal meditazzjoni nasib hija fundamentali naħseb għal dak li huwa ir-rapport tiegħek ma' moħħok. Waqt tkun qed timmedita, inti tkun qed tiżvojta moħħok mill-kontenut li
Jiena kif il-motta kif timmedita x'inhi l-meditazzjoni. Meditazzjoni hija meta inti qiegħed fiskiet u qed tgħid minn rasek sa saqajk kieku jkolli nagħmilha mentalment ngħid isma' ħa nirrilassa għajnejja. Nirrilassa wiċċi, onqi. Nirrilassa spallejja, nirrilassa jdejja. Li tiġi illi inti kważi jaqqas tħoss il-ġismek. Inti tkun f'dal ispazju sabiħ ta' xejn. Bidejk il-fuq, darek dritt, on the first 1/3 of the chair, jon kella b'saqajk, ikrossjati biex inti żżomm darek dritt. U tagħmel bissima żgħira fuq wiċċek. Dak il-moment ta' skiet, ta' paċi, ta' serenità, huwa il-mod ta' kif timmedita. Għaw min imur qudiem baħar. Għaw min ikun qiegħed mal-kelb, mal-qattusa. U joqgħod iżjel biss. U jaqgħod f'dik il-paċi issa. Il-meditazzjoni però tista' sservi għal ħafna. Mela ejja ngħidu li inti għaddej dal-proġett, se spiċċa dal-proġett u trid tagħmel proġett ieħor. Imma x'se nagħmel tagħmel timmastermind all right, imma għadek m'intix konvint. Mela. At that point, importanti trid tkun taf xi trid. Tgħidli għadu ma nafx xi trid. Taf li trid proġett. Issa, trid proġett, inti ddeċidi kif tridu l-proġett. Trid proġett li inti permezz tiegħu tolqot il-komunità. Trid proġett li lilek personali jirrendilek il-flus. Trid proġett illi tinkludi l-familja fiha, ma nafx. Kun nafx xi trid. Għadek ma tafx eżatt se jkun, imma tafx xi trid. Mela, għandek destinazzjoni li tafa il-vjaġġ għadek ma tafux. Mela f'dak il-każ inti qabel ma tibda l-meditazzjoni mela orob tidejk u se tibda dal-proċess li tpoġġi dejjem idejk il-fuq għax li dejjem ma mirakolużi, jieħdu ħafna informazzjoni, ħafna. U allura inti toqgħod hekk għall-paċi. U jekk għandek xi ħaġa illi tixtieq risposta li hawn m'għandekx, itfa' dik id-domanda jgħid grazzi li qed tagħtini risposta għal li ma jista' jkun l-aħjar proġetti li jkolli għal quddiem biex nilħaq il-komunità. U wieqaf żomm f'moħħok illi inti qiegħed ikkonness isu għandek antenna ma fuq li di se tfittex, mela inti tfajt request. All right? Faċli di ta' tifhimha għandek il-iPhone, għandek whatever. iPhone, mobile, whatever. All right? U inti se tidħol fuq Google u se tgħid tisma' how to cook a cake. Se jiġri dak il-ħin. Da se jibda jfittex kull imkien biex isiblek l-informazzjoni u jniżilha. Kull computer ġi maħluq fuq kif jaħdem il-moħħ. L-AI hekk maħduma eżatt kif jaħdem il-moħħ. Għadhom ma ġewx ma waslux għall-intelligenza biżejjed, imma fuq hekk maħluma. Mela, aħna inti meta għamilt di tfajta di fl-univers, inti qiegħed fil-paċi u l-antenna tiegħek qed tfittex għal-risposti. Ir-risposta taf tasal dak il-ħin, taf tasal ġurnata wara, taf tasal waqt li tkun rieqed, pum. Ġitek idea u ktibta. Taf tkun qiegħed titkellem miegħi u għandi t-shirt jiena u dat t-shirt li qed nara istra qed ngħid pum, għaddi li messaġġ. Dik hija information as against knowledge. Knowledge li tkun taf kif għandek tasal biex tirċievi l-informazzjoni. Issa, meta di tipprattika, life becomes a lot easier. Għaliex fej qabel jiena kont għal kull ħaġa li rrid nagħmel, inkisser moħħ, infittex, nirriċerka da. Illum il-ġurnata, jekk xorta nagħmel biċċa tiegħi, imma jekk irrid ħaġa li trid tkun out of the mhux tas-soltu, xi ħaġa li trid tkun li verament ma nafx kif se, u noqgħod din. Naf żgur, mela, it-tielet parti tar-riċetta.
Mela, one hija ir-riċetta jew l-biċċa meditazzjoni li toqgħod fis-silenzju. All right, It-tieni illi inti taf u tifhem illi inti parti minn ta' fuq u minn tisfel. Issa, it-tielet parti mill-eżistenza mill-eżistenza globali li hawn universali, inkredibbli. It-tielet illi din l-eżistenza universali u kbira lilek qatt mi se tħallik waħdek. Għax int parti minna. Inti lilek qatt timmaġinak se tħallihom fitri u tgħidlhom ċaw ma rajtkomx iżjed. Hekk int bindem responsabbli? U għasna sapija possibbli għax l-eżistenza hija kif nifhimha jien in-natura u jiena parti min-natura. M'hawnx għalik, mela dik hija eżatt. Issa, it-tielet hija that you never mela waqt li qed tagħmel hekk inti tkun taf xi trid. And never ever doubt li se taqla dak li għandek bżonn. Issa, jekk inti tgħid li għax għandi ġimgħa ma ġara xejn. U se tibda tiddubita l-scanning għall-aħjar idea qed tibda t-toppnu. Tibżax, irid ikollok is-sabar, issa, tgħidlu jekk ma tasalx. Hemmhekk trid tkun żgur illi minn fejn fiċċew kienu jafu li jekk inti taqlaħħa dik il-ħaġa kienet se tkun detrimentali għalik. So you accept it. Jien għandi twemmin simili, forsi il-proċess tiegħi tal-kreattività huwa simili ħafna l-dali qed tgħid inti. Forsi ma nħoss fis-sens li qatt ma kkunsidrajt li l-eżistenza għandha xi obbligu biex li it-tini xi tweġiba jew xi ħaġa. M'għandix obbligu ta'. Isa kif qed tgħid li jekk nibatilha Le, għandha intenzjoni tajba lik. Għandha intenzjoni. Intenzjoni tajba lik. L-istess bħalma inti jiena jekk binti se titlobni xi ħaġa, l-intenzjoni tiegħi dejjem li ngħinha. Mhux inkissirha jekk jiena bniedem responsabbli. Issa, jekk aħna nifmu illi aħna veru parti minn din l-essenza kbira, l-eżistenzjalità kbira li hemm. Jiena naf fiċ-ċert illi dak li se nitlob, mela jiena jekk illum se ngħidla ma, irrid immissi l-ħadida taħraq. Tħobbni kemm tħobbni ommi tgħidli qasek naf ma tqalix għax jekk se tmissa dik se tinħaraq. Mela, allura se ngħid ommi tobodni? Le. Se ngħid ma tridnix għax jien m'iniex qed naraf għadni żgħira wisq biex nifhem x'qed tgħidli, imma l-verità hi illi she knows much more than me. Xi ħadd taf kif darba spjegaj li di? Meta aħna qegħdin nitkellmu fuq dit tip ta' awareness, kien għalli di tifhimha hekk, għalli Joseph, aħseb f'bini. Mela, inti tkun tgħix fis-solar tisfel. Toħroġ fit-tieqa, il-vista ta' għajnejk settik mit-triq sa triq u forsi tolli għajnejk il-fuq. Semmek imma se tara. Hekk int se titla fit-tielet solar, se tara dak li rajt isfel, imma iżjed fil-font minn kull naħa. Jekk inti tlajt fuq il-bejt, inti qed tara r-raħal. Mhux it-triq, ir-raħal. Jekk int tlajt fuq ajruplan, inti se tara l-gżira u se tara il-Baħar Mediterran. Kollu. Sewa, ngħidu daw affarijiet eżistenzjali. Missom. Aħseb wara meta inti tifhem illi inti parti integrali mill-univers. Jien għandi ħafna għodda mill-li qed issemmi inti li jisu bizmin organizzajthom u nutilizzhom. Fil-ewwel pereżempju inti semmejt li meta inti l-affarijiet li titkellem u taħseb inti eventwalment issir. Jiena meta kont fl-iktar momenti diffiċli ta' ħajti fejn ħsibt li
m'għandix minn fejn oħroġ. Il-prattika tiegħi kienet li nikteb itri lill-persuna li jien se nsir. U ngħidlu sma' jiena ġejta fi triq tiegħi tieni ċans imma daqt ħaniltaqgħu u la niltaqgħu u f'dak il-bniedem kont nara bniedem b'saħħtu reżiljenti li se jkun hemmhekk għall-familja tiegħu li se jittejjeb kreattivament. Ħloqtu, eżatt, proġettajtu u mbagħad bdejt miexi lejh. U dik ftimta, darba kont smajt, talk ta' wieħed Wayne Dyer, ma nafx ta' x'milu Wayne Dyer. Wieħed mill-kbar, għandek daka Wayne Dyer għadda minn dal-ġerni kollu, Wayne Dyer biex nagħtu naqra ta' Sfond forse. Wayne Dyer. Mela, Wayne Dyer huwa persuna illi dana kien speaker kbir għamel il-miljuni tal-miljuni u darba deċida da li jrid jiskopri il-ħajja ta' dawn in-nies orrif illi they just give up everything. Taf kif? U jibqgħu dejjem kuntenti u fl-istess ħin, għandhom qisha d-dinja kollha tagħhom. Mela dana mar għamel sena jidher li Tibet. U għamel sena ma' masters kbar fej daw mhux jgħodu jpallaw, daw skiet, jagħtik eżerċizzju wieħed u inti trid taħdem fuq u sakemm you get your realization, your awareness, il-consciousness tiegħek tola naqriżjed. U bad at one point da fehem li isma' jiena billi għandi dal-miljuni tal-miljuni. X'sennuhom jgħid għadu pittada. So da neħħa kollox u għad-dirittura tgħid il-mara li trid tasal għad-dik li. Ma u hekk hemmen jekk tara it-talks tal-aħħar dawlik li għamel dan l-aħħar snin. Laqgħa żarbu ma jilbes Wayne Dyer. Għaliex il-kunċett tiegħu huwa illi meta inti qed issib lilek innifsek daqshekk kollox superflu. Kollox superflu. Fim? U llum il-ġurnata fej qabel kien jgħix f'dawk l-estates kollha kellu eċetera. Llum il-ġurnata jgħix f'dil-ħajja fabbli għadu jgħallem, għadu jagħti. Le Wayne Dyer miet, Wayne Dyer meta miet. Xi 3 snin ilu minn għalija miet. Veru, jiena insegwi l-daw tiegħu. Kien hemm storja vera sfortunata ta' Wayne Dyer eventwalment. Mela, dak eventwalment kien minn għalija iċċekkja waħda, minn għalija kellu djanjosi ta' kanċer minn għalija kellu u kien marant wieħed il-Brazil. Jiena Wayne Dyer tani ħafna, kellu sentenza when you change the way you look at things, the things you look at change. U dik kienet ġiri l-massima ta' ħajti u hija marbuta ma' dak li qed inti li l-gratitudni f'daqqa waħda tagħti bixra u kulur kompletament differenti għal ħajtek u dik vera kienet tajnun. Imma eventwalment Wayne Dyer was diagnosed with chronic lymphocytic leukemia. Lymphocytic leukemia. U kienet kellu dil-istorja sta li ħassejt kienet vera krudili, da kien hemm wieħed il-Brazil, John of God xi ħaġa kien jismu, max qatt smajt bih da John of God, Braziljan. U da l-Braziljan insomma perswadih li da jista' jfejqu li ħajitlob fuq u ma nafx ismu, u Wayne Dyer waqaf juhu terapija jew x'għamel. Miet kien jidher li kien miet xi 2014, 2015. Kienet u broke my heart għax li kienet vera bnidem ta' għajnuna kbira. Għandu talim tal-blieħe, Wayne Dyer ġibriem ħafna minnhom da, għandek Wayne Dyer, għandek Jim Rohn, Dr. Joe Dispenza, għandek il-Bruce Lipton. Ma tafx issemmi. Ovvjament, tipo f'moħħi dejt ngħid imma kif jista' jkun xi ħadd bħal Wayne Dyer, xi ħadd ieħor jipperswadih minn xi ħaġa daqshekk ma' linja għax da għandna tnejjek bih prattikament.
U mbagħad eventwalment fuq Netflix hemm. U kien ħareġ ħafna fuq John of God. Eventwalment kien ħareġ ħafna. Scam kbira. Kien scam vera kbir. U hemm dokumentari fuq Netflix ta' John of God ukoll jidhirli. Jew x'imkien jew HBO wieħed minn daw. Li da kien għandna sociopath. Daqshekk, issibhom daw ukoll, ġifri, ifhimni, ħanejduha dana ma jfissirx li għax inti tkun tagħmel daw il-prattiċi kollha min tista' tispiċċa min tista' titlaq. You know, ġifri dana ħafna drabi jekk inti għandek xi ħaġa li qed tinbernaġġu fik. Kemm jista' jkun jekk stess tkun qed tgħaddi minnha għall-inqas tgħinek biex inti ikollok paċi to go through it. Għaddu minn esperienza li dejjem baqgħet moħħ kienet meta kelli l-gijam barra kont qed naqra ħjar l-isptar. Qabel ma bdiet trid kafe, te, xi ħaġa? Le, naqra misħun. Naqra misħun. Please, thank you. Pawzetta kienet dik fidejk. Fuq li. Thank you. Mela. Yes. Grazzi, thank you. Isma, qabel ma mela, għaxina u inti, zewċ magdi tal-pimbole. Mela, konet naqbdu r-reċetta. Nishtiq nkun ċert li nikkonkludu għal-reċetta. Mela, ħanajdlek x'tal-imtina mir-reċetta un bat għal-ġandiniez. Mela, il-silenzju. Li inti parti mill-eżistenza minn natura u inti dejjem plagjat magħha. Kważi tritu matriċ, imma mbagħad għandek l-opportunità li taċċedi dik il- Fejn ma tasalx inti jasal ħadd ieħor biex jgħinek. Semmek wasalna sef li. Le, issa wasalna illi trid tkun taf xi trid. Li trid tkun taf x'trid. Dik qabel naħseb is-silenzju le jew li tipproġetta. Le, inti s-silenzju l-ewwel għaliex għax inti jekk il-bniedem ma jafx hawn nies li jibżgħu mis-silenzju taf di. Naħseb bil-maġġor parti tas-soċjetà jien naħseb għalhekk aħna addicted għal mobile phones għax kif jiġi mument ta' silenzju isma' ħana l-Instagram xejn. Jibżgħu mis-silenzju, ġifieri dik hija waħda minnhom. Qed tifhem? Issa li għedin nejdu, mela l-idea tal-meditazzjoni hija illi inti issib dik il-paċi tista' talli kollox warajk toqgħod taqra waħda fis-silenzju għall-kwiet. Mela, issa jekk inti biex tasal fejn trid tasal, trid tkun taf xi trid. It-tieni ma tiddubitax li se tasal għaliha come what may. Make sure li dissa tkun xi ħaġa li hija tajba u pożittiva li kol ta' madwarek. Sowa, issa ir-raba hemm dik li jiena mhux jiena li ngħidula visualization. Inti kont tiktibha fuq littra. Eżatt. Jiena dejjem meta kelli l-ar sitwazzjonijiet tiegħi u kulħadd kien jgħidli missa timxi, jiena kont inkumpanija magħluqa u narani illi qed immur mixi twal. Narani qed naqbes, narani qed nagħmel l-eżerċizzju, narani qed nerġa' nom, narani u nħoss dik is-sensazzjoni u l-gost tal-moment. Malli inti l-istampa ta' moħħok qed ittieha l-ħajja bl-emozzjoni dik tajta l-ewwel nifs biex issir verità. Mela, dik hija ngħidula visualization. Imbagħad żid magħha dik li ngħidula affirmation. Li inti isa diġà għandek dil-ħaġa, mela jiena ma kontx ngħid isma' l-kliem. In-nies jgħidulek u lejja ipprova. Forsi l-kelma prova ma teżistix, talliex teżisti fil-vokabolarju, għax malli inti qed tuża l-kelma ipprova fija għandek understood illi għandek 50-50 ċans li mhix sa tirnexxi. Jien ngħidlek lilek John, ipprova hu. Ejn nagħmlu issa, ipprova hu John. Ipprova. Le, qomt. Ma provajtx, qomt. Imma n-nies jibqgħu jużaw għal-kelma ipprova. Il-kelma ipprova ma teżistix. You either do or you don't. Dak li kun jgħidlek, imma jaħza biex ma taqtallhom xalba. Le jiena malli jiena lilek qed ngħidlek ipprova għala il-bib.
tantik għad intendere, jekk ma talaqx ma importax, għax 50-50 ċar. Jennek se ngħidlek, għala il-bib. Inti tista' ma talqux, imma ma tistax tipprova talaq jew ma talaqx. Mela l-kelma tipprova l-ewwel ħaġa li rridu nneħħu mill-vokabolarju tagħna bħala adulti u tat-tfal. Dik l-iktar kelma perikoluża li jista' jkun hemm, fl-opinjoni tiegħi. Issa, ifisser li bil-fors trid tagħmlu l-uġġett li tista' tażel li. Imma kun naf li l-intenzjoni tiegħek hija clear cut. Issa, mela mbagħad għandek il-kelma l-oħra. Mela ngħidu li jiena bdejt naħdem u nixtieq ninvesti f'dar. Mela jien se ngħid il-ġisma nixtieq jiena nixtri dar. Bil-paga li għandek sa tixtri għadda. As against, ngħidlek tajjeb, x'tib ta' dar trid hi? Issa, mbagħad jien ngħidlek jiena hekk imxejt. Kull m'għandi f'ħajti hekk imxejt jien. Ngħid isma' xirrid nari, mela, kelli dar jiena u kelli bżonn immur ġoflet għax ma stajtx nitla' tara x'ħabba dari. Mela rrid appartament. L-appartament rrid li jkun spazzjuż biżżejjed u kont noqgħod u kont nara li jkollu fireplace, li jkolli ma jkunx wieħed minn dawk il-flets li hekk biss li jkun spazzjat sew. Il-flett li kelli dan it-tifla tista' taħilfu għalija. Kien eżatt kif kont jien immaġinajtu b'moħħi. Daw il-kemm trid minn kull imkien fuq quddiem fuq ora. Meta ġejna biex nitilqu minn hemm u tifla għalt li ma għalt li marru ġodar, għalt li natant nejdu biex nitilqu marru ġodar u da. Jena għed wasal iż-żmien u niftakar edek u għed nejt isma. In-nies fejfiċu fuq il-Malta Park u niftakar ċar u għed nejt isma. Ibat li post li tajjeb għalija u għed nibdan fit-tixek. Pum, nidħol fuq post u għed, kem issa jena mnix wahda li għad kont ngħid li se ngħix f'dar antika. Għad. Dejnħobb il-modern ħafna. U diti, kemm sabiħa ħadin, dat id-derek. Tħalt fija, ġiet ħabibba tiegħi dakinhar. U għalt li x'qed tagħmel, dit taħdem fil-real estate. Għattilha għadna kif bajjad nitlaw u qed tgħidli Marta forsina, għattilha qed ħannara da. Għaċettar, għalti d-disa beħ morru narawa. Għalti xeċet tibda toħu ideħa. Batti t-tifla t-tila Marza morru naraw di. Għalti għazif ma, house of character. Far beyond our budget. No. Tatni raġunijiet kollha fi. Għattila insomma, melenti minn semmar ma ħabibati. Morru narawa. U ġibitni insomma, tloħi għassa nejdlek naqqasli. Għatlu ma hija beyond my budget. Tu għax vera, terġobni, ċeċ. it-tifla bdiet tgħid kif tħanna waslet fil-kortja. Ġiet it-tifla ġiet. Fil-kortja tħarasek, għalt ma jimxil barra. Qed ngħid x'qed tiegħek. Għax ġieli jkollok tkun naqra sensittiva da. Għattilha għandha mard ma ċtawn ġew. Għalt li mxi ma qalt lex tanti sabiħa. Għalt li issa se noqgħod immur id-dan, noqgħod nagħmel in-nervi għax da. Insomma ħriġna. Għaddew 3 ġimgħat. Rġajt il-tat ma' din il-ħabiba tiegħi. U għalt li kif kont bajfa, għattilha taf kif bajfa. Għattu mor nerġaw, għattu ħanar, taħlet kif kienet għadda man bijaċ. Nerġaw nċemplu, ċemplit l-dak, għattilha nferġu, tlamma taf kif, naf li muxek, insomma. Għaltlu, nistaw nerġaw ġenarawa. Għat nejdila, ħallu fi, u rġenu għana. Għana, tifla raġeġġiet, insomma, tħanna mbatt tibda tara differenti, dik il-kamra namilek, dik namilek. ħafna dawl, il-gidar, u jena dejjem fettex id-dawl. Kullum kien fettex id-dawl, għax id-dlam id-dejjan. Mela noħorġu, u kien hemm koppja deħlin biex jarawa. Dabu bdat għalt tisma. Għalt li imma di vera toġbok għax daħu sof karret. La di vera toġbni, għattil għanda enerġija sabaħ ħafna. It-tifla għattil għant tissa bissa tarġa ta' erdi l-għolum, mok isma għal-marru postiħor, għattil di l-ħolma ta' ħajti, bla bla bla. Għanna ħallitna jem, marra t-ċeppel il-da. Għattu għan kelmek kek joġbu. Marra ftiġġiet, għalt li nawgurali għandek dar.
Għada ħammurna mill-konvenju. Għattina, il-prezzu da. Għalt li binna l-importanti li tatjom l-kax, eccetera. Naħlef li għat ma kont noħlu li jista' jkollu postek. Imma t-tifla tant dejjem għamlita realtà tagħha. Dejjem. Illi għaddiet li l-informazzjoni bla ma nafija. You know? Thank God, I'm very happy, post hello, raħal nis mill-laqwa, ġifri, xirrit ngħidlek jien. Li kiku jiena bqajt fuq dak li jienet, le għax din għalja wis, għax dek, għatma kont nasalla li għa. Imma din, l-abuba tijaj, li aħna ħdimna ħafna flimkien fuq da xol ta' kif jaħdem il-moħ, kif inti tista' tivviżwalizzhom l-affarijiet, eccetera. You know, she made it happen. Issa, ir-riċetta mela illi plus dawn li qegħdin ngħidu, meta inti qed tarhom l-affarijiet, l-importanti li tagħtihom dak il-feeling ta' ġo fik. Li qed tieħu gost li qed tarak tagħmel. L-ewwel għamilt naħseb mela, naħseb l-ewwel għamilt punt li huwa importanti l-viżwalizzazzjoni li inti kont tagħmel, kont ukoll isek titimbra b'emozzjoni, bil-ferħ. Bil-fors. Jekk neħħel l-emozzjoni m'għandek xejn. Issa dik hemm dal-aħħar rajt lecture vera interessanti ta' wieħed Andrew Huberman li huwa minn għalija neuroscientist. U Andrew Huberman jgħidlek li l-aqwa mod li titgħallem xi ħaġa hija li titgħallima u temes magħha emozzjoni u speċa di ħaġa li ilna nafu fil-verità, imma llum il-ġurnata nafu li inti toħloq li jiġri huwa li inti toħloq pathway f'moħħok ta' talim. Mbagħad hemm ċertu neurotransmitters, insejt li huma neurotransmitters affarijiet biex niftehmu huma bħal serotonin, dopamine, eċetera, li il-moment li jinħoloq dak il-passaġġ kif inti mbagħad iżid emozzjoni miegħu qisu jaħarqu taf kif jikkristalizzah u jibqa' hemmhekk. U probabbli li jiġri b'daw il-visualizations huwa li inti tibni din il-memorja u mbagħad tistampa bl-emozzjoni u tibqa' miegħek. Fil-fatt ħafna nies li għandhom l-istess ħsibijiet dwarek ta' kif tasal għall-affarijiet, forsi mhux neċessarjament eżatt l-istess, imma meta tisma' pereżempju il-Michael Jordan jitkellem, jew tisma' il-Mike Tyson, jew il-50 Cent, jew daw in-nies kollha, kollha għandhom din il-proġezzjoni ta' jiena hekk se jiġri u f'moħħi din diġà ġrat kienet jien kont ġan ħossni li jiena Michael Jordan, taf kif. Ġifieri hija vera spex ta' riċetta li minkejja affarijiet li huma forsi għadhom bixra naqra differenti li hija xi ħaġa li tara tirreplika ruha ħafna ma' ħafna nista' suċċess. Jiena l-unika parti biex inkun interament biex dan il-parti tad-diskurs ta' tkun interament biex sinċira, jiena l-unika parti diffiċli naċċetta hija li hemm xi ħaġa li għandha intenzjoni għalija. Jiena nħossni li jiena parti mill-eżistenza, jiena nħoss li s-silenzju jtini vantaġġ kbir, jiena nħoss li meta nivviżwalizza u nemmen dak li qed nivviżwalizza u nżid emozzjoni miegħu ħajti bidles biex jiena mort minn drug addict tal-missier li vera impenjat. Li l-unika ħaġa li insib diffikultà naċċetta hija li l-eżistenza għandha xi intenzjoni għalija. Jiena nħoss li jien għandi intenzjoni li biha rrid ngħix. So dik l-intenzjoni tigwidani. Tajjeb, naqbel miegħek totalment jien. L-unika jiena li nara però u li twassalni li nemmina sew din. Il-fatt illi meta nħares madwari tant nara affarijiet inkredibilment żbieħ u kbar u ma nistax nifhimhom illi nibqa' nistaqsim allura daw min ħalaqhom u daw li min ħalaq lilhom min ħalqu u meta inti qed tibqa' dej u inti tinduna going back li minn hemm wasalt int
Ma nistax ma nemminx. U jiena bnidma li tant u nitlob ħafna jien, ħafna. Ġifieri kollu bżonn xi ħaġa, taf kif noqgħod hekk għall-kwiet u għax naf li se naqlaħħa. Issa, jekk ma naqlaħħix, ma ġara xejn, ngħid mela ma kellix tkun. Imma di oħra wkoll imbagħad il-famuż letting go. Illi hija diffiċli ħafna sakemm tifhem il-forza li għandha, mela, neħdu eżempju tal-letting go. Grazzi tal-li qed tissegwuna jew segwejtuna sawhekk insomma, nittama li t-taħdida tiegħi u ta' Ġozett toġobkom qed tikom pjaċir, qed tieħdu xi ħaġa utli valida u ta' valur minna. Qabel ma nkompli nixtieq infakkar li dawn huma l-azzjendi li ngħiduna daqqatit u jekk għandkom buzz tgħinu dan il-podcast, mela allura nirakkomanda tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tal-Hungry Hippie tal-Browns, ta' Vinja Kapriċi ta' Bram, kif ukoll Maple, li Teatru Malta li bejn 12 u 15 ta' Settembru ħajkun qed itellaw ora, id-Derek Meets Lafex Media, kif ukoll il-Garmin li jagħmlu arloġi bħalma tafu kemm ta' sofistikazzjoni teknoloġika kbira kif ukoll stylish u sexy mawx. Nirringrazzja wkoll lil-Kutriko, lil-Lee Cabs, kif ukoll il-Ferrara Casa. Ara ħankomplu jien u Ġuża Xappara. Ġozett, injorat, għartlana. Jiena nkun imrobbija, eżempju, ma' persuna li kienet tkun sawwatni li taħqarni li ta' da, u ma naħfri laqat. Dak il-pis, ma nafqolix, għax li għowtija jekk tijajt, lew, għazek nafx naf, unħallihom jiena ħajti kollha qed inġor pis li qed itaqqanni l-ħin kollu. Xirrid, dak kelli naddi minnu biex jinsir dik li jien illum. Namela jien il-ħadd ieħor le. Issa, min għamili li dil-azzjoni, se nagħmel insemmu nifraħ bih, le għallin għażommu tal-liju. Imma nieqaf nobot. Nieqaf il-ħin kollu nagħti mill-lar u l-ħin kollu f'kull sentenza li ngħid nerġa' ntellaw fil-konverzazzjoni biex nara kif meta daqjet id-dar plaċidu għala bibu minni u jiena l-ħin kollu għaddejja regretting that moment ta' sena 10 snin, 40 sena ilu, u nibqa nirrepetih. Dik hija l-ħasra kbira tal-umanità li maħniex ninsibuha diffiċli, mhux m'aħniex kapaċi, għax aħna kapaċi, imma li nsibuha diffiċli ħabba l-orgolju tagħna magħna nfusna, illi jiena ma nċedix. Per eżempju, jien iktar ma nikber, iktar sirt nitgħallem. Illi qabel intgħid li xi ħaġa nkun naf li għattejt ħmerija, jiena rrid infehmek. Illum ngħidlek darba, ngħidlek ma ngħidlekx tlieta, u mbagħad nieqaf ngħidlek għandek raġun ta'. U ntjulek ir-raġun. Għaliex, għax l-ikbar trux u dak li ma jridx jisma'. Ħassasik fuq letting go, jekk ma tix tweġibnix. X'kienet l-iktar ħaġa diffiċli għalik biex tidħeles minna? It-tifla. Wis. Ma kemm issejt li punt delikat. Taflaqt ma ħsibt fiha imma t-tifla. Jiena qatt ma ppjanajt tat-tifla. Qed ngħidlek jiena f'ħajti ftit li xejn kont nippjana. Meta sirt naf li kont pregnant, l-istess that was a shift ta' ħajti. Li jattissa għandi l-ewwel priorità t-tifla. U meta ngħidlek priorità, kienet priorità assoluta. U rrid dejjem inkabbara b'dal, this open mind biex tkun tista' tasal għal konklużjonijiet tiegħek. U thank God, għandi tifla li għandha dejja tagħha, għandha da, very down to earth. Li ġieli li tgħid li u minn hemm ma xajjejtni kif sir dal-aħħar, ngħidla ħallini, għax għext biżżejjed bil-kwitijiet tiegħek fuq ix-xejn. Jiena nixtieq titgħallem minni li ħadtu xejn m'għandu għalfejn jinkwieta fil-ħajja. Jien għaliex? Għax għandi jiena fuq min inserraħ. U dejjem jaqdini.
Pero dit tifla, mindu kienet zaħira, kienet tajli, mamma jina rrit nistudja barra, mamma jina rrit munnex barra, mamma jina. U jina konnejt, jina dawart ħajti ma dit tifla. Kif senna? How will I ever let her go? How will I ever let her go? U li min jaf kem kienu jajdu li, għalli ma ħatitlaq lek. So, bil-mot il-mot, u dir-repetejtu s-sanilek. Iktar ma bdejt tikber, iktar bdejt nara il-potenzjal tagħha u bdejt nara li għaw sar zaħru wisqalija. She needed a bigger space. No? Yeah. Meta one fine day għalt li applikajt għal scholarship. Għalt li waċċettawna 5 universitajiet. Et wasal il-ħin. So, dak kien il-moment fej bdejt ngħid, okay, Jos. So, millum il-qoddim trid tifhem illi int miegħek innifsek biss trid titgħallem tgħix. Għaliex għax dit tifla dejjem miegħek, kullum kien miegħek. U marrat, insomma, marrat għamlet il-masters, marrat ħafna fil-masters, u għalt li ma jena għawsa nibqa. I knew it deep down inside. Meta I faced it, għattila jena mart, il-kontentizza tijak irrit. Happy end. Ma konċ happy end. Kelli uġi kbir f'qalbi. Però, what I learned was, illi jisma, jina darba kien għalli profs Grek, meta wellit t-tifla, u niftakra kelli xaħġa ġar kont inkwitajt, meta wellit terġet marta medvista għandu għatlu għax kont inkwitajt ta' għalli jgħaf. Għalli inti l-ewwel darba, għax veru l-sirt mama, għalli melek joġbok kuna fi xol tijak xinu. Għalli trabi jitwildu hekk biex jitilqu l-barra, xolok u biss li tigwidhom, imma ħajjithom jitaħħom. Neddu, għada tarbija se jiġi jgħidli mixtieq, għalli t-tarbija mixtieq. Qedem, inti qedem da biex tigwidhom. U kont ħatta kbira, u bqajt newdem fuq għadi. So meta jena jfejz dek, ġi din fudnejja tfal mux tijek. U allura mbagħad I learned illi waħda mill-iktar affarijiet li tgħinek f'dak ċirkostanzi hija illi bless and let go. Bless and let go. U mhux nies tifla li nħobbatan, ngħidu persuna li għamlet ħafna ħsara. Rader mill-li nġila ta' drittijiet tiegħi, mhux le. Smajt jena. Imma mbagħad m'għandikx ċans li se nibqa' nobodok, asmaħlhom. Imbagħad imbirkek, ngħidlek imma jiena wint ninżomm naqra l-bot. Imma mbirkek. U naħseb dik parti mill-gratitudni somehow. Qed tifhem? U allura f'qalbi ma jibqax dal-ġie. Illum il-ġurnata inkun mejta biex nara t-tifla tiġi u tkun dada, imma meta jien immurem u nara dak il-wiċċ, fulfilled biex xogħol li qed tagħmel u da. Nibda ngħid, this is what she deserves. Tista' spjegali, mela di ovvjament jien għandi interess personali ħafna fiha din l-istorja, x'jien għandi tifla l-istess u t-tifla tiegħi hija tifla kreattiva ħafna, nara ħafna potenzjal fiha, it-tifla tini ħafna f'sens ta' identità jiena llum naf jekk hemm xi ħaġa waħda li jiena naf dwari huwa li jiena missier. Dik naf dwari jien, l-iktar ħaġa li naf dwari. Waħda mill-isbaħ affarijiet li tista' tkun taf ġon, qed ngħidlek jien. Li jekk hemm xi ħaġa that you should feel really blessed, that you have come to this realization. There is nothing else you can wish for in life. Illi jkollok an acknowledgement u self-realization
that you are a good father. Zik jinsib tuħan saqsi li l-ek mistoqsija diffiċli, bat fucking fottejtni, Le, imma jien naħseb li dinja xi ħaġa. Ok, ħanipprova nesprimiha. The more pain you feel, the more successful you are. Nothing comes easy in life. To be a good father, John, it takes a hell of a lot. To be acknowledged that you are a good father is the great, Arjena titkellem l-Inglis, is your greatest gift on earth. Jena kellim missiri, ma nafx insib kelma waħda li nejt kontriħ, ma nafx. I was so blessed. L-ommi kont nħobba, ummi marar ħafna. Imma missiru was the father anybody would wish for. U niswa li l-ektajtek, I can tell you, illi l-ikbar regal, l-ikbar, tistenna tati xejżjet, l-ikbar regal li tista tati l-lulidek. L-ikbar regal. ħaġa li jiena għala bibi minn kulħadd kważi. Imma m'għandi bżonn validation jien b'xejn zero. Imma li u li jedi fl-aħħar jgħidu li proslam biċċa xogħol tajba. Yes. That is all I want out of life. Yeah. But you have it. You already have it. So, you know, the only thing is li jistaw li dek jirreplikawa, adapetada, relazzjoniet li kollum, you know, because they understand the value of having the presence of a good father maħom. Mela, ma xeħna għadda l-intervista. Mela, ħammorru. Għedda nara interval zaħir. Cheers. Mela. Immek nuħu spun zaħir, John, naħseb. U vera iċħaġa sabaħa ħafna li semmejta din. Għaliex ħafna drabi we underestimate kemm it-tfal għandhom bżonn il-preżenza ta' tnejn. Jista' jgħidhom min m'għandux. Min dejjem kellu joħda for granted. Imma din l-lum ngħidu it-tfal kollox jidraw. It-tfal iktar li jsofru. L-iktar, u jinnaf xennejt, it-tfal l-iktar li sofru. U jekk nistana mal appell zaħiraw, nis kolla li jisimaw, illi li kiku dak li smajtu issa li jattin John, kiku kull persuna li għandu familja jifima, nasab ki kullum tkun irnexxejt għal skop kbir f'ħajtek. Għaliex tkun għamilt missjoni kbira ma' tfal. Għax aħna għandna din l-impressjoni l-om tuħossib it-tfal. Kemm importanti l-preżenza tal-missier. ħafna. It-tfal jitrabew, it-tfal għandhom masil, għandhom sinsra tal-ġen, it-tfal. Tal-ġen. Imma li kollhom is-support u jkollhom role model ta' x'għandu jkun missier. Inti, you know, jekk kienu qed indur nħar, illum il-ġurnata jinnaf li missieri qed ngħidlek, għan-neputijiet kollha għal-ħuti għal da. Role model għal kulħadd. Bil-kemm tisimgħu jitkellem ta' kwi dejjem hemm dejjem preżenti x'għandek bżonn, ejja hi. U jekk niġġieldu jew kollox ngħid mommi, u seta dejjem preżenti. Ommi kienet il-bnidma u dejjem hemm wara jgħinna f'kull manda bżonn. U ovvjament kienu affarijiet li kien jagħmelu biss, ommi kienet taddihom lilu biss.
Imma l-preżenza tagħhom it-tnejn hija xi ħaġa inkredibbli. U jekk iż-żgħar li llum il-ġurnata għandhom relazzjonijiet u jew illi ikunu bla ma jkun maħsub jinqabdu pregnant u jżommu t-tarbija, kunu preżenti għalihom. Mhux tiġġieldu u minn se jilgħab iżjed bit-tfal, kunu preżenti għalihom. Huwa eżattament speċa dak il-ħsib tiegħi il-preżenza tal-missier mhux ħafna nies hemm il-konfużjoni naħseb jien li jaħsbu li l-missier tajjeb ikun hemm ħabba d-disciplina. La xejn. No. Hija l-ankra hija il-preżenza ta' l-affarijiet jkunu okej u l-pa. Aw din il-kalma. Aw din il-kalma, aw din il-blata, aw dan is-sens ta' tranquillità li nissel il-missier. U naħseb meta it-tfal jikbru mingħajr dak is-sens f'ħajjithom, naħseb hemmhekk jiżviluppaw ħafna ansjetajiet li jiġu mill-fatt li titrawhem f'dak l-ambjent. Jiena li niftakar huwa li jien jaħdem til-ħabs, kont nagħmel speċa ta' theater and education bħalma tagħmel kelli dal-proġett volontarjat. Ħafna mill-ġuventu żgħażagħ ma kellhomx preżenza maskili li kienet ittihom din is-sens ta' sigurtà. Allura kienu jkunu ansjużi, jispiċċaw jirrebellaw, isiru violenti, jisiru. Kunu mhux ġuwaj. L-ġieħ dikki, dejjem l-ġieħ. Hija verità. Mela, isma' nixtieq ukoll issa naqbad naqra dik tema li ftaħt inti u ma nafx hemm x'għalfejn esploraw ma is-silenzju. U għat li hawn min jibża mis-silenzju. Naħseb din hija vera xi ħaġa importanti, naħseb hija vera fenomenu ta' żmienna fis-sens li inti naħseb aħna sirna ġenerazzjoni li iktar nibżgħu mis-silenzju għax meta jibda s-silenzju f'ħajjitna dejjem għandna l-għażla nixgħallu t-television, naraw il-mobile, naraw il-laptop. Dejjem hemm xi ħaġa li neħħina minn dak mill-possibilità li ngħaddu mill-perjodu ta' silenzju li mbagħad jigradwa l-meditazzjoni li mbagħad nistgħu niltaqgħu magħna nfusna. Jiena naħseb li wkoll biex nżewweġ ma' dak li konna qed ngħidu l-ewwel mela li aħna l-tfal ma ngħinuhomx jissemnu li hemm nuqqas ta' relazzjoni mal-komunità, naħseb ukoll il-fatt li hawn ħafna affarijiet li ħin kollu qed jitħolbu l-attenzjoni tagħna u aħna qed niġru kulħadd issafda waħda bl-ADHD kulħadd tal-ajbiri. Imma jekk l-ambjent il-ħin kollu qed jirrikjedi ben għandek isma' ħares law rajta di rajta l-patata ta' dik isma' ara sieħbek x'qed jagħmel għax ma tmurx il-fatt li inti kollu tiġġebbet l-emmulaw żgur li jekk fil-passat il-ġenituri tagħna jew in-nanniet tagħna fix-xogħol li kien jagħmlu kien ikollhom anke mument ta' skiet fl-għalqa. Aħna m'għandniex dak l-opportunità. Aħna żgur li m'għandniex dik l-opportunità u naħseb dik ukoll dak il-kaos, dak l-istorbju qed iwassal ukoll għal iktar soċjetà li qed tipproduċi nies li huma ansjużi. Bla dubju, għaliex il-moħħ ma jaqaf jaħdem qatt ta' qasmeta nordu, il-moħħ jibqa' dej. Sewwa? Dak li inti tibdi oħra wkoll, pereżempju li tajba l-mar-riċetta, li inti nofsija 3 kwarta qabel l-irqad tieqaf milli tisma' jew ikollok kuntatt fuq mobile. Għaliex? Ħalli inti tibda tiddira pattern illi inti qed tipprepara l-moħħ illi qed tgħidu isma' issa se tistrieħ. F'dak il-ħin x'tagħmel? Oqgħod naqra skit. Askit. U ara naqra b'karta ma' ġembek u ikteb l-affarijiet tajbin li tkun għamil dik il-ġurnata. Illum x'nexxi li nagħmel mela, nexxi nagħmel naqra xogħol tad-dar, kien kun fl-uffiċċju kelli dik il-biċċa spiċċajta, kelli dak l-argument għalaqtu il-dik iffaċċajta da iktibhom. Mela. Li niktbu hija prattika inkredibbilment b'saħħitha.
Ikteb ukoll xi trid tagħmel l-għada. Għaliex, tgħid mela għada x'għandi, għadi rrid nagħmel dawn l-affarijiet. Tgħid li nżomma fuqhom, mhux biżejjed. Ikteb. U mela tgħid għada għandi 1, 2, 3, 4, 5, 6. X'jiġri f'dak il-proċess illi inti qiegħed tikteb. Fl-ewwel każ, meta qed tgħid l-affarijiet tajbin li għamilt, qed you validate yourself, qed tagħti lilek innifsek. Spazju li qed tgħid proset ġożiet. Qed tara hija llum x'irnexxilek tagħmel. Meta ħadd tikteb dak kollu li għandek tagħmel l-għada, anke ħmerijiet żgħar ta' jien naf noħroġ il-ditta żibel, pereżempju, tgħid isma', affarijiet żgħar kollox xed tikteb, affarijiet li tgħid isma' għandi bżonn numrant l-avukat, irid imrant id-dentist u nibża minnu, mela. Ibda għamel mbagħad, ikteb il-lista kollha. U mbagħad tagħmel priorità, qgħid l-iktar li ddejjaqni x'inhi li rrid nagħmel dit-telefonat tal-avukat. Mela dik trid tkun number 1. Għaliex, għax inkella għandek ġurnata ġorra, u xorta trid tagħmelha. Jekk tgħidli ma id-dentista ni appuntament fit-tlieta, ma fit-tlieta sa dak trid tiżomma ma jimpurtax. Imma l-oħrajn jekk inti għandek kontroll fuqhom, għatihom dik il-prijorità. Issa, meta inti qed tagħtihom dik il-prijorità, bla ma taf qed tħares lihom, diġà qed tirrehersjhom isek qed tgħixhom, l-unika ħaġa li għandek bżonn tagħmel li jiena qed ngħid irrid inkellem mill-avukat fuq dil-biċċa xogħol. Li jiena nara f'moħħi qed nibgħat messaġġ li se tirriżulta pożittivament. Li isma' dal-argument se jibda jingħalaq. Mela se ngħid, imma kollox qisu qed jiġri issa, mhux se jibda jingħalaq, illi dal-argument qed jingħalaq diġà. Illi jekk jiena qed ngħid isma' irrid noħroġ li diġà ħriġta l-borża, li diġà għamilt, qisni diġà għaddejja biha, kollox fil-preżent. Meta jien qed natfala dik l-attenzjoni u dik l-enerġija, jiena bla ma naf, il-moħħi qed ngħidlu dil-ħaġa se tirriżulta kif irrida jien. Mhux kif qed jgħidu n-nies, kif irrida jien. And you know what? Never doubt it u hekk ikun. F'dan kollu, il-xogħol, l-impenn, id-disciplina fiex jidħol u qed insaqsik ukoll għax jiena eżistejt f'epoka li kienet tiġi popolarizzati affarijiet bħal The Secret. Ma nafx intix familjari. Issa, l-iktar ħaġa li kienet turtani fuq dak il-fażi li kont qed niltaqa' ma' ħafna nies li kien minn għalihom li jistgħu poġġu hemmhekk. Jgħodu jipproġettaw u ħaj kollhom laqwa ħajja spiex ta' u din kienet jiena kienet tifrustrani x'in kollu għandna nimpenja ruħi u kienet u nifhem ukoll li forsi jiena min-naħa l-oħra kienet tirrabjani għax kienet qed tisfida l-world view tiegħi kompletament. Però fil-waqt li l-viżwalizzazzjoni u li tipproġetta identità u naħseb huma validi ħafna, naħseb ukoll trid id-disciplina, trid l-impenn, trid ix-xogħol. Meta ħareġ The Secret, dik kienet l-ewwel ħaġa illi forsi il-poplu globali, internazzjonali, sar aware minn dawn li qed ngħidulhom il-principles of the universe. Mela kellna l-law of attraction. Il-law of attraction without the law of intention ma taħdimx. Jekk jiena qed marret dar sabiħa se noqgħod hekk. Irrid naħdem għaliha. Irrid nagħti impenn. Mhux biss se nistennija Jim Carrey. Kien xejn, kien iġor karta fuq u dejjem illi kien jgħid illi f'10 snin se jibda jaqla 100 miljun fis-sena. Kemm ħadem bil-sinu barra u jmuru jiknes ma' daw tal-film so ħaġa wara u lemulaw. Sakemm the day arrived, meta beda dak it-tip ta' investiment. Issa, jekk inti tara għandek oħra wkoll, jekk jiena qed ngħid għandi dar sabiħa da,
U f'moħħa qed ngħid issa tiġi d-dar. You are never aligned. M'hemmx alignment. Mela jiena irrid ħaġa imma qed nemmen ħaġa oħra. Parallel. They never meet. Tu. Jekk inti kwalunkwa ħaġa li qed taħdem għalija qed tagħmilha b'intenzjoni u l-intenzjoni trid isseħħ biss jekk inti taf xi trid tispeċifika. Sewwa, mela. Dawn l-affarijiet bħal huma The Secret, dawn The Rabbit Hole, daw kollha kienu tajbin ħafna meta saħħew. Għax ċaqalqu naqra, you know, dan nisriq din. Imma n-nisa żenin tażnu iżjed. Ekku. Mbagħad frustraw ruħhom iżjed. Għax dawn minn għalihom li kollox jaqa' mis-sema. Mentri leħja, inti biex tasal għall-uġġett trid taħdem għalih, trid tkun lest tistenna illi biex tasal minn hawn sem tista' toħwel f'gabbetta u terġa' tqum u tgħid tisma' dana meta inventaw id-dawl. 10,000 esperiment sar mix-xema biex wasalna 10,000 fallew fit-10,000 l-aħħar wieħed li sar. Fl-aħħar. U meta kienu jgħidulhom malfej qed nagħmlu da. Kien jgħidlhom le, issa nafu x'bannix nagħmlu. Issa on average statistika il-bniedem jaqta' qalbu wara 3 darbiet. At most wara 5 jgħid mela m'għandix nagħmilha. Determination. Determination trid tkun taf xi, trid tkun lest illi jekk inti l-oġġett taf temmen f'qalbek illi dan żgur jaħdem. Mela, trid tibqa' tippersisti għaliha. Id-disciplina hija l-iktar importanti. Għaliex? Għax l-iktar ħaġa faċli tqum fil-għodu tgħid kemm m'għandix abtit immur xogħol. Kemm m'għandix abtit llum m'għandekx abtit. U għadha se ġib li skuża waqfet il-karozza. Il-pitet mbagħad kemm se jibqgħu jemnuk. Kredibilità tiegħek tibda tonqos. Mentri jekk inti tagħmel dak li ħadd ieħor ma jagħmilx, se timnex żgur. Żgur. U inti tibda tara x'inhu huma l-iktar illi in-nies jaqgħu biex ma jagħmlux. Taf kif huwa il-prokrastinazzjoni. U mbagħad nagħmlu għada. U iva stenna ftit u x'aġlem. Jekk trid verament teqret l-ambizzjonijiet tiegħek, ipprokrastina. Jiġifieri dawn huma affarijiet illi mhumiex affarijiet li huma ta' barra minn hawn, imma trid tieħu passi żgħar kuljum. Żgħar kuljum. Jien x'niddejjaqna kemm nobgħod nimxi, imma għandi bżonnhom għaliex għax sajja jintefħu. Jew għandi dil-poċċa mxed noħda, imma għandi bżonn illi nimxi kuljum. You know what? Ejt imma xorta, il-karozza se nipparkja ġiex blokkok il-bot biex bil-fors ikolli nimxi dawk l-10 minuti. Tamilla l-lum, tamilla għada, tamilla pitada, you know what, ser parti mill-sistema. Tedjantiva, dejjem ma kollha kaptit tamilla. Laqqax xejn. Imma worth it li inti tippersisti 100%. Quote li vera toġobni ta' Mike Tyson li assolutament ħan immassakra hija. Being a champion. Mela, Jael, good luck with this. Being a champion is doing the things you hate as if you love them. Kind of. Nietzsche, I guess, would say, he who has a why can bear anyhow. Again, massacred that quote as well. Know your why and fly. Know your why and fly. You know, discipline is doing what you hate to do like you love it. Yes. I think it's like being a champion as well. There's this champion somewhere in there. Anyway, but għaw minn ħafna minn daw il-prinċipji li jidwu biex differenti. Ġibri daw kull-jum trid taħdem fuqhom. Il-bniedem ikellem lilu nnifsu l-ħin kollu. Jekk inti tkun konxja tagħha u inti tkellem lilek innifsek kif trid
li l-affarijiet jirriżultaw. Ħansaqsik xi ħaġa, x'inhuma l-prattiċi li tagħmel kuljum int? Hemm prattiċi li tagħmel kuljum nibdew minn hemm. Hemm prattiċi li tagħmel kuljum. Hemm prattiċi. X'inhuma? Mela, għandi fil-għodju jien kif inqum għandi l-ewwel 15 minuti kwarta gratitudni. Grazzi te, grazzi te, grazzi te, grazzi te. X'tagħmel? Titkellimhom, tiktibhom, taħsibhom? Ngħidhom, dawk ngħidhom lil kollu, dawk ngħidhom. U għandek, skużani, ħankun biex nifhem preċiżament. Għandek lista f'moħħok jew dak il-ħin tibda b'mod. Hemm ċerta lista li qiegħda dejjem hemm. Sewwa. Li ftaħt għajnejja li qed nieħu nnifs li msaħħt li għaddit li saqajja li għandi n-nies jgħinuni, da. Imma hemm oħrajn ta' dak il-mument. Jien naf li pereżempju jekk għandi xi ħadd li naf li bħalissa għandu bżonn operazzjoni serja, grazzi li mar tajjeb li l-operazzjoni tajba ħafna li il-surgeons għarfu eżattament kellhom bżonn, issa diġà seħħet. Kollu. U nibqa' dejja bihom da. U ndur dawra ma' familti kollha, it-tifla, oħti, ħija, il-marat, u liedhom, il-raġel toħti, eċetera. Kollha da kuljum, ħbib tiegħek kuljum. U dejjem ngħid grazzi, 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 grazzi. Dika infallibilment. Pratika li insib tajba, issa għal xiex, ma nafx għax għandha forma ta' mantra li toġobna ħafna, hija li kuljum ngħid rożarju. Kif inqum, kuljum. 10-15 minutes. Imma insiba il-repetizzjoni tagħha hija sabiħa. Mbagħad għandi x'tik immaħrek hija sabiħa. X'tik dil-mantra? Mela, ittini ċertu hemm ċertu serenità, ċertu paċi, ċertu sens ta' protezzjoni, kieku jkolli nsib il-kelma, ta' protezzjoni. L-istess bħal meta ngħid mantra soħrajn. Imma pereżempju mantra soħrajn ituni sens ta' belonging, jew sens ta' healing. Interessanti. Ġifieri, u dawn ma jkunux. Għalfejn taħseb il-rożarju partikolarment? Ħanajdlek. Hemm element maternali. Issa, u tgħidlix kif bdejt ta' dilli, naf jiena mlix bnidma li nattendi ħafna, ġifier mlix bnidma reliġjuża, imma jiena bnidma pjuttost spiritwali. U nitlob ħafna u nemmen ħafna. Ġifieri dik xi ħaġa illi ma niċċaqlaqx minnha jien, jiġu nies jgħidu li ngħidhom fuq qalbi jgħidu intom jiena. I found myself. Tajjeb. Ħalluni kif jien, ma nqgħodx nippretkata, ġifieri qed nitkellem fuq għax saqsejt. Nitħattu. Insomma, imma mbagħad barra dawk għandi il-practice tal-ixwel li nagħmel. Illi din hija li inti għandek pereżempju dawn l-exercises illi nagħmel biex insaħħaħ l-enerġiji tiegħi, biex jinnaf ikoll ma nbatix minn ċertu mart, eċetera, eċetera, dawk nagħmilhom normali, regolari. Din hija l-famuża li tiċċarġa l-betri biex niftehmu. Yes. Sewwa. X'inhuma l-eżerċizzi li tagħmel? Mela, għandek di? Mela, dik hija waħda, dik dejja qabel ma nibda xi ħaġa. Mbagħad għandi, pereżempju, għandikom jagħtilu m'għandux x'aqsam as-saġġ. Imma ieħor huwa il-one minute exercise fejn inti għandek dat tip li għandek 20 minuta, 20 sekonda tafas minn fuq l-isfel, dan qed nitkellmu fuq an exercise ta' issa niftakar l-isem. Mbagħad għandek il-widnej, mbagħad għandek li tagħmel da. X'inhu 1 minute da, 20 minutes, 20 seconds, 10 u 10. L-idea hija li inti you stimulate all the nerves li għandhom x'aqsmu mal-brain. Tifhem? U għandek pereżempju, li toqgħod dritt u ddawwar biex inti dak li jgħidulu vagus nerve, li huwa l-iktar nerv li huwa prinċipali fil-ġisem, illi jekk dejjem għandu ċirkolazzjoni għaddejja, diffiċli timrat. Tifhem? Allura dik hija xi ħaġa minuta. Issa jiena n-nies ngħidlhom
Jena kull fejn kun, per eżempju, anke jekk għandi grupp, palissa qed naħdem mal-Kazin 60+. Namilhom regolari daw. 15 minutes of good chi raising exercises. Nejdilhom jekk m'intawx kapaċi tagħmluhom daw, tixjieħu malajr. Jiena, per eżempju, taf kif ikoll inkun qed tiddirriġi xi ħaġa. Fakkin għandek 68 u għatli. Ekku. Imma kif iżommom din l-enerġija. Issa nies li imorru jimxu ħafna jew jagħmlu ħafna. Imma il-mental state plus din li per eżempju mbagħad għandna very good exercise li ngħidulu l-standing exercise li toqgħod bil-wieqfa taf kif u għandek il-mind u l-heart, daka it's a blockbuster, Waħed mill-laqwa eżerċizzi li tista' tagħmel in any kind of practice da. And tibqa' stillek, relaxed for 25-30 minutes. 20, insomma, kważi 30 minutes. Tagħmel. Mbagħad tiġbor iċ-ċi kollha. Ġifieri dik hija importanti ħafna li inti tiġbor iċ-ċi. Imma dik hija rutina. Mbagħad tkun energized, jiena nkun energized b'mod illi taf kif nkun nibqa' dejja, mbagħad din ittinni l-enerġija jekk se nibqa' dejja rehearsals irrid nagħti notes, irrid nasal da, nerġa' nasal id-dar. Għandi sa nofs il-lejl it-sija, fully energized. Imma jekk ma tiċċarġax il-batteriji tiegħek innifsek. Jiena no wonder ġilli nara n-nies jgħidu jgħid, ngħid ħasra, għandna qiegħda fina din, ejja nużawha. Taf kif? Ma tridx wisqerf. Issa, dak li kien jgħidlek iva veru, il-famuż Maltin, nisma' għamil naqra, iva naf. To know and not do is not to know. Issa, jekk inti qed tgħidli, iva qasal li nispiċċa, mela għalfejn noqgħod ngħidlek jien. Issa, jiena, hemm nies li jgħidu mhux u jista' jkun hemm nies li qed jisimgħu jippruvaw jirredikwa. It's okay, m'għandix problema bihom. Inti qed li inti affettwak. U jiena naħseb naqgħu fuq l-istess kategorija l-grazzja talla. Imma jasra jiddispjaċini għax nibda nara nies li jkunu qed isofru għal xejn. Jew jisimgħu il-famuża frażi illi isma' għandek rheumatoid arthritis, ma hekk trid tibqa' ħajtek kollha. Kelli jena tħares idejja kollha mankati. Kelli 28 kon diagnose għandek x'inhi għandi ħajtu kollha. Dejt nagħmel, practice. Sallum 68 qatt iktar ma batejt bihom, qatt. Superwoman, le, kulħadd kapaċi jagħmilhom. U kulħadd kapaċi. Għalfejn taħseb li inti tasal għalija? Le, għaxi. Għalfejn ħaddieħor x'imkien hemm blokk. X'imkien inti qed tgħaddilhom il-messaġġ, x'imkien lilek qed jarawk li isma' inti kien kelli diagnosi ta' rheumatoid arthritis u għax jiena essenzjalment webbist rasi u jiena m'hemmx li jiena emment li nista' b'xi mod intejjeb il-qagħda tiegħi. U inti xieda ta' din il-possibilità. Għalfejn inti jirnexxielek tgħix ħajtek daqshekk konvinzjoni u ħadd ieħor kważi tiltaqa' mezz li qas l-ewwel pass ma jieħdu. Għaliex kif qed ngħidu, ħanejdlek John, mela inti ikollok ħabib, ilkom ħabib 20 sena, 30 sena. U tmorru tajjeb flimkien, u titħu keltu l-kirxa flimkien kollox, all right. Darba, dal-ħabib jiġejdlek xi ħaġa u jweġġek. U jsir l-ikbar għadu tiegħek da, l-ikbar għadu tiegħek. Tinsa l-20-30 sena li kontu ħbib u moħħok jibqa' jsemmilek biss dik il-ħaġa. Għax il-bnidem hekk magħmul. Unless ma tibqa' tfakkar lilek innifsek tgħid isma' weġġajtni ġażett. Ma kienx ixraq li jekk inkun ngħidlek isma' skużani John. Ma rridx fissira, skużani, żbaljat. Hemmhekk tieqaf. Imma jekk le, u inti you don't come to face me dirett u tgħidli x'inhi dak li qed idejqek. Lix se tkun
illi inti ħattibqa' tobodni għaxetlek dil-kelma, tinsa dak kollu li kellna, jew għad-dirittura ma tgħidlix għas inkun naf li għattilek, u inti tibqa' tkabbara f'moħħok. Il-famuż forgive and let go. Forgive and let go. Forgive, just. Mbagħad għandi jien ukoll 5 frażijiet, ħanaqsam magħkom di. Din ngħidha l-kulħadd, meta kont ngħin il-ħabs kont tajtilhom u għadhom sallum fiċ-ċellella din nara. Dal-5 frażijiet isibhom f'kull kultura tad-dinja. Hemm ċertu ktieb jismu Zero Limits ta' Joe Vitale u jitkellem fuq dawn l-5 frażijiet. Malta aħna għandna 3 minnhom. Kull kultura tuża uħud minnhom, jew il-5, jew 2, jew 1, jew 3. Aħna Malta nużaw 3. Se ngħidhom bl-Ingliż u mbagħad ngħidhom bil-Malti. U dawn huma I love you, please forgive me, I forgive you, I'm sorry, thank you. Ek se nagħmluhom bil-Malti, nħobbok, aħfirli, jien naħfirlek, jiddispjaċini, grazzi. Issa. U dawn huma il-maġija biex jibdlu assolutament dak kollu li inti tkun tbati minnu fajtek kollha. Mela, dik kif taħdem. Mela, għaw Malta fi żmien San George Preka kien juża. Nħobbok Sinjor Alla, fil Sinjor Alla, grazzi Sinjor Alla. Għaliex kien jużu? X'kien jużu? Għax fil-kull kultura Italjani jużaw ħafna aħfirli. Perdonu. Meta tgħidhom daw, u dina eżerċizzju għamluh, kull minna tismana u għaraw xieġru wara 15 ġurnata. L-ewwel qal ma ngħidlikx kemm affarijiet. Mur quddiem mera, ħares fajnejk. Per eżempju, se nagħmlu jien, se ngħid Josette, I love you, please forgive me, I forgive you, I'm sorry, thank you. Tgħidli xiex tgħidha. Ejdu. What comes up, you have to experience. Jew tibki ħafna, jew titħaq ħafna. Ejja ngħidu, bis-serja mill-ħafna ġid. Bil-kontra, ngħidu kelli missier ma kienx jagħti kasi, per eżempju, jew li jagħmel ħafna ħsara, you know? U li jiena bqajt b'dil-weġa fija. Li tiġibu qudiem għajnejk u tgħidlu pa, I love you, please forgive me. Ngħidlu forgive me, hekk nisma' n-nies meta ngħidilhom di. I love you! Iktar ma teħillek, iktar trid tgħidha. U trid tgħidha with no emotion, I love you, please forgive me, I forgive you, I'm sorry, thank you, I love you, please forgive me. U tibqa' tirrepetiha sakemm one fine day li ġili jkun viċin ħafna ġurnata, ġili jkun wara ġimgħa wara 15. Da tħoss li xi ħaġa titla' u minn dakinhar tkun kapaċi tagħmel jew tiffaċċel lil dik il-persuna xi semmejhom missier. Dik il-persuna tkun minn tkun illi tant tkun għamlitlek sara u ma tibqa' tħoss l-ebda mibeda u qrusa liha. Meravilja. Mbagħad tifhem għaliex għax fi għandek il-gratitudni, il-maħfra, l-imħabba, l-umiltà, kollha qegħdin f'dawn qed insemmu. Fimt? U dawn ma kollha affarijiet diffiċli ħafna biex il-bniedem ikun lest li iċedi għalihom. Iktar ma jkollok nies li jkunu weġġawk, iktar trid tibda tibda tara affarijiet ġejjin lejk. Dija parti mill-prattika tiegħek? Ewa, il-ħin kollu. Rabja, ġilli kollu. Ngħid tija image, dir-rabja x'inhi, issu x'għadd tifgani, għax ma nistax nagħmel xejn fuq is-sitwazzjoni. Tija image, mur fis-silenzju, araħ dak l-image, rabja, u ibda I love you. Intelaq, I love you, please forgive me, I forgive you, I'm sorry, thank you, I love you. Tgħid ir-rabja, tkellem ir-rabja hija enerġija hi. Jiena ma tinsa nispiċċa dal-laħam jitlaq, dak il-laħam jitlaq, jien u int enerġija waħda, u di oħra wkoll,
John, meta aħna nifhmu x'inhi l-enerġija u li aħna parti minn dal-univers kbir, kieku verament nifhmuha, kieku jinqatt ma nasar biex inkisser dal-da. Għaliex? Għax da enerġija in different vibration. Da enerġija in different vibration. Il-ħwejjeġ enerġija in different vibration, xi fisser? Kollha jintemmu b'xi mod. Min idum sena, min idum 1000 sena, kollha jintemmu. Xibqa' minna enerġija. Jekk int għandek sigarett u ħraqtu, is-sigarett inħaraq, inti ħadd il-nikotina l-ħażina, imma l-enerġija dem, ir-riħa, is-sens għadu hemm jiġri. Mela jekk nifhem illi jiena parti minn meta ditelqet u ditelqet ġiet enerġija in different vibration, imma x'imkien se niltaqgħu. Mela jien qatt ma nasal biex inweġġek lilek, għax hekk inweġġa lilek qed inweġġa lili. Tifhimni? Dina qed ngħid syllogism. All right? Jekk qed inweġġa lilek qed inweġġa lili. Jekk ngħajrek qed ngħajja lili. Għax int m'intix, inti you're not this body, da jitlaq jitmermer. Imma r-ruħ tiegħek hija enerġija. U llum il-ġurnata m'għadniex ngħidu li mhux veru teżisti di, għax fejn qabel konna ngħidu li għandek ix-xjenza u għandek l-ispiritwalità li jom. Illum l-xjenza u l-ispiritwalità qed jimxu flimkien. U qed narawhom anka b'equipment li anka meta bnidem jitlaq, ir-ruħ narawha taħoverjaw id-dur fuq il-da. U nifhmu llum għaliex meta persuna titlaq nibqa' nħoss il-preżenza tagħha. Għax tkun għadha hemm. Sakemm tfittex dak id-daw biex hija tkun tista' Meta tgħid naraw ir-ruħ. X'ġifieri żgħar? Mela, jekk inti qed llum il-ġurnata jużaw dik li jgħidu l-infrared Kirlian photography u jkunu jistgħu. Infrared photography? U jkunu jistgħu jidentifikaw tarhom daw li tara il-ġisem tal-bniedem mejjed u r-ruħ meta titlaq tara qisha titlaq minn mal-ġisem u titlaq tibda ġilli tagħmel naqra. Tarhom ċari. Tru dil-makkinarju, Imma llum it is proven. Mela llum m'għadniex ngħidu jien għamilt spiċċa kollox miegħi. Mhux veru. But I guess what is not proven in this is li mela jiena law fejjem il-konverġenzi, mbagħad għandi xi mistoqsijiet. Mela konverġenza hija li mill-ftit li nifhem fil-fiżika, energy u naħseb hemmhekk hemm barra xi nies li forsi jistgħu tuna naqra iktar ta' gwida, li energy cannot be created nor destroyed. Ma nafx nlesti dik is-sentenza, ma prattikament fisser li l-enerġija hija dejjema ġejja minn ma nafx fejn ħadd tibqa' sejra wieħed jippreżumi għal dejjem. Nifhem ukoll li l-probabilità li la darba jiena nintemm bioloġikament se jkun hemm ċertu enerġija potenzjali li qiegħda fija li dik toħroġ minn ġo fija u b'xi mod terġa' tmur fin-natura. Il-point of contention hija kemm minn dik l-enerġija hija konxja li dak huwa ġon mallija. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Irrelevanti jekk hux John Maria Joseph Chappara. Konsilli inti tlaq dal-ġisem u ġejt enerġija. Inti, you're complete. You're complete. You don't need a body to identify you. 100%. Jiena il-parti li jinsiba astruża hija dik l-enerġija konxa tagħha nfisha
jew bħal l-enerġija li ħirġa minn dik il-bozza temmek li hija enerġija, però ma naħsibx li hija konxa li hi teżisti. But jiena nemmen illi il-bniedem li għamlu differenti minn kwalunkwe entità. Li nafu dwarha hija consciousness. Hija consciousness. Issa, jekk inti sa tgħidli illi m'għandix consciousness, mela jiena għadda l-fliexkun, m'għandna l-ebda differenza li għandna. Anka bil-annimali għandna differenza naħseb jien. Bil-annimali għandna differenza. U anka wkoll is-sensittività tagħna. U anka wkoll mill-esperjenzi li ngħaddu minnhom biex aħna jew se nikbru minn dawn l-esperjenzi u allura inkabbru l-awareness tagħna u magħha tikber il-consciousness tagħna. Jew inkella ħnibqgħu fejn aħna. Jew ħanerġgħu nagħmlu l-iżbalji li għamilna. Issa, jekk inti tridni nidentifikalek x'inhi consciousness, jiena min issa nidħol f'dak. Jiena, però. Jew minn fejn timbed. Jew ma nidħol imma illi inti teħbrek qalbek kemm il-darba. Issa, x'inhi dik? Ma nafx. Sixth sense, da. Iktar ma teħbrek u inti tismaħħa, iktar li għattej li l-consciousness tiegħek hija elevata. Issa, għoddu nitlu ekkux veru, jiena ma jipportanix jemna ħaddieħor. Jiena x'nemmen jien. Wassanni f'da 68 sena biex nasal għal dit tip ta' raġunament. U jiena għalhekk jien nippreferi il-ħin li jkolli nkun naqra konxa fih. Naddieħ f'dawn l-affarijiet, f'da diskussjonijiet li naqra fuqhom, rader milli noqgħod nirrabja fuq il-ħofra li huma qajt fiha. You know, importanti tal-li jkun hemm nies li jagħmlu għadi, imma jiena nħalliha f'idej dawk in-nies. Jiena għalija toħodli wisq minn saħħti, wisq tajjini wisq din negattività di li jgorru l-inkoll. Aj, ma kemm nejja. Allura nippreferi noqgħod id-dar għal naqra frisk bla ma noħroġ u nsir iżjed eremita minn qatt qabel. Għax hekk, inkun qiegħda fil-paċi, qed tifhimni x'qed ngħidlek. At the same time, hija ħaġa sabiħa li wieħed illum qegħdin li kollu diskussjoni hekk jien. Lili mhux issaħħaħni imma isnet nitwilet mill-ġdid għaliex għax hija diskussjoni li nemmen li kieku jasra din nibdew nalmuilhom it-tfal. Jew nagħtuhom lok li jistgħu għandhom dritt jesplorawha u jitkellmu fuqha. Anka jekk ma naqblux magħhom ma ġara xejn. Naħseb illi ikonna dinja ħafna ħjar milli materjalment. Fis-sens jiena jortawni nies li jgorru ma jagħmlu xejn. Però naħseb li inti tiġa tajt, ma inti tajt aħna tajjeb li konna dinja aħjar. U dinja aħjar inti taħseb nistgħu naslu għaliha permezz ta' daw il-prinċipji kollha li jiena qed naqblu dwarhom, li tfittex is-silenzju, li timmedita, li proġetta ġejjeni aħjar. Però biex tasal tajt ġejjeni aħjar sinjal li hemm affarijiet li inti taħseb nistgħu ntejbu. Dak il-kejl. Le, skur. U nemmen ukoll li diġà qed noqorbu. Ġura kemm jien nisma' nies jaqirdu għax ma stawx ninżlu iżjed fil-baxx. Però meta qed nitkellmu fuq consciousness, nemmen illi daqsda żminijiet qatt ma kien hawn nies illi qed jinfetħu biex jimirħu iżjed ħalli jifmu iktar lilhom infushom, qed isiru iżjed traċedji veru. Imma il-bniedem fejn minn ġustizzja qed iqumu jitkellem fuqha. Eżatt. Madux riqet. Eżatt. Madux il-jesmen il-ħin kollu. Yes. Issa, hemm
ċirkostanzi fejn jiġu imposti ċerti deċiżjonijiet. U allura jekk inti ħatmur naqra kontrihom, inti se tkun taf kif in-nies ġafu jħarsu lejn. Però hemm u nemmen li mnalla jsiru li fejn kun hemm inġustizzji taf kif l-għajta tal-laqda tagħmel saħħa kbira. Issa, dik li turini illi l-bniedem qed iqum mir-raqda li għandu. Jiena nħoss li min jgħid li dan l-iktar żmien inġust, eċetera, naħseb ma jafx ħafna dwar l-istorja. Meta tqis li sa 60 sen ilu l-Amerika kellek is-segregazzjoni, 120 sen ilu stajt tixtri raġel iswed biex teħdu d-dar u jagħmel il-magħdatitin. In-nisa ma kellhomx vot, stajt issawwet il-mara toqtolha u ħadd ma jgħidlek xejn. Jiġifieri biżmien, speċa illum il-ġurnata, il-vjolenza li nikkawżaw fuq xulxin, pereżempju, hija infinitament inqas milli kienet pereżempju 100 sena ilu, u din ġejja mill-fatt li l-bniedem qed jintebaħ li ismani men. Biex aħna razza waħda u iktar ma ħanikkooperaw, anzi iktar ma ħanatu l-libertà l-iktar nies fis-soċjetà tagħna, iktar ħajkun hemm enerġija kreattiva biex twassalna biex is-soċjetà tagħna dejjem titjib. Jiġifieri min għalija min jgħid qatt ma konna ħażinek, bro, ma fucking taf xejn fuq l-istorja spiex. Mela, nixtieq insaqsik fuq xaġa li semmejt darbtej, pero ma qbadniex sew dwar li hija tal-Każin 60+. Tista' tina naqra sommarju hekk ta' x'inhu l-proġett? Inizjattiva li jidher li 4 snin ilu Teatru Malta kien ħareġ din l-idea li nagħmlu produzzjoni mill-anzjani u kull min jieħu sehem irid ikun anzjan. U konna minna panto. Okay. Konna tellajnija ħalluqa. Kienet ippakkjat sew u l-atturi kollha, il-backstage kollu, kienu kollha kważi 60+. Kenna Rej Kalleja li kien iżgħar u Veronika li kienet 57-58 ġaġi. Veronika id-dullija biex tiftehmu. Il-pija, sa fejna fien, kollha kienu 60+. U l-idea kienet illi isma' dan nies li spiċċaw bil-pensjoni u dawna jekk m'għandhomx familja u ħaġa oħra, jispiċċaw b'solitudni kbira. U what if nadduhom minn proċess teatrali, ħannaraw xiġri. U allura Tony Castader kien kiteb dal-musical, Donald Frigieri li jaħfirlu kien għamel il-set, insomma kena kulħadd kien il-parti kbira kollha ġen. U daw kellhom ġifri ma' Alison White, Sfin, ma' Paolo Bellacant, la waqfin, kien proper panto. U kienet suċċess kbir. U mbagħad l-idea kienet isma' ma nifuxaw. Ejja nagħmlu xi ħaġa illi tibqa' għaddejja bħala proġett. Illi dak li jkun jgħid isma' jiena nixtieq illi insib niċċa fejn nista' nagħmel. U id-diskutejni insomma u l-idea kienet isma' għaliex jekk aħna se noħorġu b'din l-idea għax m'għandniex nittrejnjawhom bħala atturi veru. U allura inħolqot din l-idea ta' Każin 60+. U kien hemm grupp li kienet jaħdem ma' Charlotte Stapraċ, kienet tagħmel ħafna xogħol tajjeb magħhom, u mbagħad tellgħu xi ħaġa żgħira bejniethom u li kienu qed jippreżentawha lill-anzjani oħrajn. Mela sissa kellek dawk li għamlu ħaxxjuh il-panto li konna ftaħni għal-pubbliku kollu. U bdew jiġu it-tfal mal-mamajiet, mal-nanniet. U kellna mbagħad daw ta' Charlotte li kienu l-biċċa kbira qed imorru f'dawn iċ-ċentri tal-anzjani.
Allura, bat kien il-Covid, ħallhom jifqu l-affarijiet, eccetera, u għedna, u l-idea kienet li jerġa' beda. Mbagħad għamilna auditions normali, ġew insomma kellhom jippreparaw biċċa da. Kemm il-konkurrenza meta tagħmlu dawn l-affarijiet? Kienet mela kellna naħseb il-fuq minn 60. Il-fuq minn 60 ruħ li ġew biex għall-auditions, mela. Allura mbagħad inti. X'kellhom jagħmlu għall-audition? Kellhom jippreparaw biċċa, mbagħad tagħtihom biċċa improvvizzawha. Kif hekk kieku qed tagħmel audition normali. Tifhem? Ovvjament ikunu eċċitati jew jibżgħu ħadd minnhom ikollhom xi daqsxejn ta' esperjenza, oħrajn li kienu bdew forsi f'xi palk imma kellhom jifqu bla ħsieb, oħrajn li ħadmu mal-kappillan u hemmhekk għandek insomma dimensjonijiet differenti. Anyway, mbagħad għażilniehom u samnihom żewġ gruppi u bdejna naħseb inna 4 xhur 5 nagħmlu regular workshops magħhom. Bħalissa dejjem bihom. Issa waqafna s-sajf. Sewwa. U l-idea kienet illi ta' pereżempju mal-grupp li ħdimt magħhom jiena kont nagħtihom dawn l-exercises li qed ngħidlek jiena to raise l-enerġija fihom dawn. Għax da tibda tikber u minn għandu l-ora. U jiena kont ngħidilhom isma' fuq il-palk, stax tippreżenta ruħek nofs kedda. Ejja ħanaħdmu ħalli jingħobu. Jien hekk sa nippreżenta ruħ fuq il-palk. Rex in-nies jgħidu, meskin għax issa bdiet tikber. Mela tertax fuq il-palk. Għax mhux postok, għax il-palk kattiv. Jesponik. U allura denna nibdew b'dawn l-exercises, konna mill voice exercises, improvisation, techniques differenti tal-palk, interpretation, u kienet da kien il-xogħol kollu li għamilna sissa. Issa kienna nifqu għas-sajf, issa f'Settembru għanna fawissu għandin il-taqa mal-grupp għaliex sentellaw proġett, il-proġett se jirriżulta li sentellaw play illi se tkun għal spazju kreattiv u l-idea illi noħol u xi ħaġa fejn taf kif mhux tgħid isma' l-anzjani tarmihom għax l-anzjani għandhom ħafna potenzjal, ħafna wisdom li ma tistax tarmilulhom. U hija ħasra kbira li kultant nitkellem ma' nies jien illi ikunu nies veru tal-affarijiet tagħhom, nies istruiti għad għandhom xjatu. U dawn jgħidulek jiena għasħat ma jiġi jarani, għasħat ma dawn, siker ma luqinek. Anyway, u naħseb illi ħloqna sense of belonging tajjeb ħafna, kollha kemm huma fehmu illi jisma' tekst mhux lakemm taqrah, tistudjah u se tellaw, imma trid tkun taf x'inhi characterization, trid tifhem x'inhi intenzjoni, motivazzjoni għaliha, bla bla bla. U issa wasalna fil-punt illi kif nidħlu lura mbagħad f'Settembru nibdew għaddejjin biex f'Ottubru tittella dil-produzzjoni. Hija inizjattiva sabiħa ħafna u li tuħu gostu li tarhom taf kif l-enerġija tagħhom li tibda kultant minn hekk. Ġum, qed issaqi pjanta u tara tieħu r-ruħ għax anke mentalment, fiżikament, tagħtihom. Ikollok konverzazzjonijiet magħhom hekk fuq l-esperjenza tagħhom u kif l-esperjenza tagħhom magħkom tejbetilhom lejxin tagħhom. Ħanajdlek, pereżempju jiena għamilt żewġ sessions nitkellem fuq dak suġġett li qed nitkellmu fuq illum. X'inhuma l-affarijiet li għandek taċċetta, x'inhuma affarijiet li m'għandekx taċċetta. Int kif terġa' ssib l-identità tiegħek. Sewwa inti li naf għandek tifel jew tifla illi dawn jitfgħulek it-tfal għandek, int m'għandekx ħin għalihom, għalik innifsek u dawna għax daqqa trid tmur tagħmel id-difreja u daqqa trid tmur toħu drink mal-ħbieb u daqqa hello. It-tfal mhux inġibthom fid-dinja rabbihom. Jinnejnek. Hekk nissapportjak. Imma mhux għaskapitu li inti tiġi taqgħu u tfarfar għax hemm il-mama ma tistax toħroġ aqqas darba biex tiġi għar-rehearsal. Għax tabbija u għajja l-ura sarċa nagħmel bit-tfal jienu u t-tija dak il-guilt feel. Le, id-rajt le. Taf kif?
U darġajna bdejna insibu naqra l-inna nfusna. Taf kif self-worth ta' dak li jkun, fimt? U dina kienet xi ħaġa li allura, eżempju, kelli persuni li għalt li isma' ġo sejt li s-sanamel għax għandi bżonn operazzjoni u diġà ipposponejta darbtej. Għattela għaliex ipposponejta. Għax it-tifla ma tkunx tista' għax tkun imsifra, it-tifla u inti qed tipposponejta biex jagħtuk appuntament tal-lajab u inti għal saħtek u da, kemm inti għandek bżonn it-tifla. U jien kont b'saqajja fil-ġibs għat immurra li jom, namel daw il-sessions, għattil inti għattarani għassistan poġġi saqajja malar nħoppja u għedha fuq da u niġi. Għalt li jenna nidlek il-verita li bqajt niġi, għax kon nejt ma tiġi ġozet, dik ma niġiċi. U għinu konna nitkelmu, kont għattil inti mandik xalfej tabbit tifla, mandik bżonna tifla. Għalt li għax għandi l-ġara, u għandi l-daka, u għandi l-dik li l-estil jajnuni, ma fjesar tistanna t-tifla. Għax it-tifla għalt li rrit nkunaw, it-tifla għalt lek. Da kif rrit permess ta' t-tifla għal saħti? Fejt naslu aħna. Iva, l-intenzjoni ta' t-tifla hija tajba. Probabli tajba, eżatt. Tajba, imma overprotection kills. Kemm minnaħa tal-ġenituri għat-tfal, u kemm minnaħa t-tfal għal-ġenituri. Illi tiġi t-tifla tiddeċidi li jena minix tajba bizzejiet. X'inedi? U li jisma ma aħjar, per eżempju, tibda taħseb illi jekk jiena rrit, jien adapitada nkun jien, jekk irrit imur ġoħom, li bħal mamletom mill-li għalla ħaprila, ta' talaq mis-siri, id-deċidiet, għalt li ġo, da kien għallimit, għalt jisma ġos jena issaminaw għal-ħom. Għatela ma, minnem għal-ħom, għalfi. Għandkom bizzeċ tamlu, għandkom ħajitkom, jena minnaw għal-ħom. Ġimma warrak neġuħom, u daħlet tejt il-kulħat, isma vistuża, jiena zilt li neġi fil-ħom, u li għalmitni, tatni talima kbira, tant kienet kontenta, u tant kienet torganizza u ta' teacher li kienet. Illi jiena konnejt zgur li l-binti minn senġiba qatt, illi għax jiena inkun edha f-situazzjoni l-qed nikber, trid toqgħod tiqaf milli tagħmel immur ninġabar ġoħom. Għandi kienu taqralhom għax kienet taqrahom ħafna, taqralhom u tgħidilhom l-news u ejja ħalli jekk tiġu tfal tkun tista' titkellem ħadd tkun taf x'inhu jiġri. U jekk isma' wasal iż-żmien li nagħmlu attività jew kellha raġel qudies inti llum se taqra, inti għadha inti se toffri, inti jew tiġi pereżempju xi waħda u pereżempju it-tifla meta tiġi t-tifla di tkun qiegħda u minn hemm għax inkella t-tifla meta tiġi tiddejjaq. It-tifla mhux toqgħod tarak mejta. Ġifieri kienet ngħid żgur. Mbagħad nisma' anzjani jien illi jkollhom bżonn imorru ġohom u għandhom din mentalità arkajka. Mela ma mirġaħom, la nitkisser ġoddar. U għandek int il-għanna oħra gratitudni illi għanna l-possibilità illi nistaw nkunu qegħdin ġo post fej jieħdu ħsiebna, fej jekk għandi bżonn tabib jista' jiġi. Alright, dejjem se jkun, imma inti you make your own world. U dini għal-ħagġa li tagħtek ommok l-iktar taħseb inti? Ommi kellha daw l-affarijiet li kienu prezzabbli. Tatna ħafna affarijiet tajbin. Mela, u kellna affarijiet li kienu tajbin ħafna, imma ma kienux xi ħaġa li jiena rrid ngħaddi lill-binti. Eżempju, illi jekk aħna qed niklu, aħna qatt ħadd ma kien jidħol id-dar ta' Rosie u ma jikolx. Jekk inti ġejt tgħidli hello Joseph, poġġa ħaġiblek xi ħaġa x'tikol. Kulħadd irid jikol. Ngħaddi jiena. Hekk kien. Allura jiena dejjem nħobb nikol. Aħna kollha familja nħobbu niklu. Il-mikrofon? Allura dinna kienet, meta kienet tkun qegħdin bil-qiegħda, taf kif taqleb li kellu da, u jiena qed nikol bil-mod, qed inħallit tajjeb għall-aħħar mhux hekk. U kombinazzjoni ġiġon dak il-ħin. U ma fadalx fil-borma, mela di li x'tagħmel. Taqbad plat vojt, taqbad dak li għadna ma missejċin, oħti hija, u li l-ek sa tikda l-plat.
U jena rejna ħallejt għall-axħar rejna. Bizzejiet. Għanna bizzejiet, kilt bizzejiet int. Issa jikon raġun, tara li lu kontent, tħoss il-ferf qalbek. Ma konċ nħoss il-ferf qalbien. Imma l-valur illi inti, you can make somebody happy with little things għadditunna. Allura jena li t-tifla dejjem kon nejdila, isma, ejn il-ħatora da, imma not at the expense jek innifsa, kantik eżempju. Mela jena kont namel ommi kienet tal-iskola, allura l-iskola konna. Mela jena ġib low levels, għaxġużet kienet taqma 4, allura, betta ġib low levels kemm raklu kbir. Ferħan jena, u tgħid ela, brava, tajjeb, mar tajjeb, bħala kemmija, aħjar minna kemm 1000. Ok, faqalbin ma lissa nġib lej levels ta' u tgħidli. Għax aħna isna dejjem rridu l-approvazzjoni tal-ġenituri. Ma nġib lej levels. U ġibtom barra sena, brava, proset. Tara kif ġibtom, tara u għed barra sena, bħala kemmija, aħjar minna kemm 1000. Ġibna degree, dak iż-żmien, mhux kulħadd pallu, l-om kulħadd ġib degree, bravi. Imma aħna dari l-università. U mhux li l-biss l-frutu kollha. Bħala kemmija, aħjar minna kemm 1000. Mela jiena trabbejt, I'm never good enough. X'ma jiktib li xiena, if only you could believe in yourself. Fimtni? Et-tifla ma rabbejtix hekk. U l-mama kon nejdilha, niftakar darba kelli dil-konverzazzjoni waħda. Kont għattila ma, inti rabbejtna tajjeb ħafna. Għattila, pero din li aħna qatt maħna tajbin bizzejiet, hija waħda mill-affarijiet li żgur ma nirrepetix ma' binti. U la uħti żgħira li jaħfrilha, mamlita, u la qasħija. U l-tifla di kon jekretta maġġor ngħidla tajjeb, brava Marta hi. Happy int? Brava. Anke meta darba niftakra kelli argument mhux ħażin l-iskola, kont immur jiena nagħmilhom drama ħallija xi tifla ħallija kienet u kellhom teacher li jaħfirlu ġew Bonnici kien teacher brillanti u kienu year 6 dak iż-żmien kien jagħmlu l-junior. U dak kien qallhom issa naħdmu ħafna matul is-sena u l-aħħar xahar sports biss. U din għajmet rivoluzzjoni. Tom xi test għax kien jaħdem ħafna magħhom. U daw għal xi raġun il-parents rridu li jiltaqgħu. Għax il-parents se tallem lit-teacher kif jgħallem. Insomma, u jiena kont parent u kelli murretlu ġuwetlu għalli t-sanfemu miex x'inhi l-idea da. Insomma, u da qegħdin jitkellmu jiena kont qiegħda bil-qiegħda għax jiena kont teacher ukoll ta' drama, allura rriduni fejn isser. U bdew jitkellmu insomma, taqgħu waħda kellha miskina ansjetà fuqha minn daw il-korrox ma jkollhomx it-tfal ansjetà. Għax ħanajdlek din illi it-tfal ma tihomx ħafna homework u daw ġejna l-junior u jridu jikkompetu u da. U da insomma Alla imminti x'inhu jinkwitak Alla xi tifla marret tajb ħafna fit-test. U għaltlu marret tajjeb għaltlu ġabet 89. Bestina. Għattila jena tiegħi. Għaltlu inti tkellim x'għax brava. Għatta ħankompli. Tiegħi ġabet 79. U għattila brava. Għattila din l-ansjetà fuq it-tfal. Tinsiex inallima. Allura inħoss ħafna tfal. U nifhem ħafna meta l-parents ikunu ansjużi għal xejn. Għettilek it-tifla qed iġġib. Għettila għaliex intrid tibqa' tisfurza flok ma tgħidil għandek naqra ħin hi. Għamel li għandek bżonn, għamel x'tixtieq qalbek. Qed tifhimni? Imma di kienet dawn kienu l-affarijiet. Qatt ma pereżempju jiena ommi kienet iġġenni tgħidli aħna ra l-homework ikteb, oqteb qatt. U jiena ma binti l-istess. Qatt ma naf li qatt bil-qeda magħha tagħmel il-homework. Mindu kienet tifla żgħira meta bdew itu għal-homework. Għal-grazzja talla kienet tmur ġo skola illi l-head Marjen Azzopardi dak iż-żmien
kienet kella moħħ miftuħ ħafna u kienet tgħidlhom it-tfal meta jmorru d-dar biex jistrieħu, mhux biex jerġgħu jagħmlu skola oħra. Allura it-tfal kienu kollhom ftit li xejn homework. U imma jien allura t-tifla kelli ċans noħod għal-gymnastics, għal-pjano, għal-pittura li ekkalli. Taf fil-waqt li oħrajn sad-disa ta' flaxija jgħiduli għax għatba t-tifel għax għaddu mal-istesha. Għax kollu mal-istesha, għad-disa ta' flax kull-jum. Ta' kastik. Għandiet s-sib ġenituri li għamlu hekk, li ġildu mal-pe mal-allim. Mal-allim. Biex iwikkihom biktar xogħol. Il-mistoqsija tiegħi u kolija għax għand interess personali, għax għand tfal. Hija kif issib il-bilanċ inti bejn li it-tfal tindukrom dak li inti qed issejjaħ jew li qed tippunta leh li huma jħossuhom tajbin biżejjed. Però fl-istess ħin timbuttom biżejjed biex huma jilħqu il-potenzjal tagħhom. Faċli ħafna. Jien minn dik kienet żgħira, kont ngħidilha Marta, niftakar għal-bidu kont. U mbagħad konna niġġieldu kol jien kont ngħid jien din l-unika tifla li għal-bidu kont xiex? Għal-bidu kont inkun magħha, għax għaddik ma miġdi, għaddik għamilti jew jenhom li revision jasal is-sajt. Jenhom li revision għax mhux kulħadd hekk jagħmel. U kont ngħid ma jien din l-unika tifla noqgħod niġġieled magħha. Mela darba kienet cheer one. U kellna xi wieħed minn dan l-argu, għatella ra Marta. Għatella ħaniftehmu. Illum l-aħħar darba li se naralek il-homework u l-aħħar darba li se noqgħod miegħek biex nara li għamiltu. Għatella millum il-qudiem trid tkun u dil kelma kun responsabbli għal emilek. U jekk ma kienx tagħmel homework għax wajs. Kittigli, mama, isma, mama, per eżempju, ejja naqrom hija jillum, għaliex qed inħoss li ma niflax. Ngħid m'għamlitx homework. Kont inċeppel lit-teacher, ngħidilha isma' llum ġie mat-tifla, naħseb m'għamlitx homework. U mbagħad kienet għax mama jgħidilha li ħriġna ma kellix. Le, kont ngħidilha nikdeb. Mela inti rid ikollok mamma biddieba, ma tarax. Allura, kont ngħidilha Marta, aħna ftemna l-missa niġġieldu. Mela llum ma kontx responsabbli, x'se tkun il-konsegwenza, mhux inti ġibta qalbi bidejk. Mela tmur l-iskola, it-teacher ovvjament niftieha ma ħalittiha ċamata sew. It-teacher tagħtiha ċamata sew mbagħad tiġi lura u kont ngħidilha rajti kif kienet il-ġurnata. Insomma, it-teacher qalt li pereżempju biex nagħmel dil ħaġa. Ma kont ngħidilha, issa Marta dejjem sens. Li kieku jħassra flok ma għattitażen qed tisma' 5 minutes, żomma bl-arloġġ 5 minutes, tela jenek trid nagħmlu dal-patt illi tgħid li isma' ma 15 minutes biss nagħmel homework. Imma dawk il-15 minutes xitpaġġi bl-qeda u tagħmlhom. Jiena nżommlok il-ħin. Jekk tkun se tneħħel attenzjoni ngħidlek Marta, 7 minutes to go, 5 minutes to go. U konna nispiċċaw l-homework tagħmlu 15 minutes. Imma kibret, u għalt li darba rrit nuħu gap year ma. Tila tista tuħu gap year ma. Mandi lebda problema. Pero minn tista toqgħod id-dar titazzen. Trid toħroġ taħdem. Li jommok taħdem u inti id-dar is a big no-no. Laqas niddiskutiha, it's a big no-no. U kun responsabbli tiegħek innifsek. Imma malli se nibda naħdem jien kif jgħaddi s-sajf. Dakinhar inti trid tkun bdejt taħdem. Inkella hawnhekk mhux postok, għax hawnhekk mhux lukanda. U dejjem żammejta responsabbli. Meta ġiet biex issifer. Jiena kont qalt ma xekk qedtilha kun naf jekk se ssifer se jkollok responsabbiltà biex tħallas il-kerra biex hekk. Nista' naħlef sal-lum qatt ma talbitni solt. Well, €1. Qatt ma talbitni euro biex ngħinha. U kont naf li tbati, għax dej ma kienx ħadmet, ma kienx taħdem, kienet tistudja, titlaħaq mal-da, u tibvinta x-xogħol biex tagħmel xi ħaġa. Allora il-prinċipju x'inhu? Be responsible. Jekk se tkun responsabbli. Ta' eta żgħira? Min eta żgħira kull fażi ta' ħajtek. Jien illum, jekk jiena ħadd deċiżjoni ħażina, pattejt għaliha.
You know what? Tallimt li kelli nkun ftit iżjed responsabbli. Ġieli jkun kbar il-konsegwenzi ħafna. You know? Ma f'tagħmel. X'tallimt minna, mhux insawwat li l-nifsi, ara naqra ra xi ġralu kemm kont ħmar, iba kont ħmar. You know what? Mint wela taref. Issa, din hija l-istess ħaġa jista' jkun li inti bħala jew jien bħala adult ommi kienet tgħidli tagħmel ġdid tagħmlux dal-pass u jien ma tajtx każ u waqgħet fil-kliema. You know, mhux se noqgħod ngħid ma ngħidli. Ommi trid tgħidli għamiltu dak l-iżball. Issa, jiena forsi darik ngħidu laħaq ketlek, illum qatt ma ngħidha dik jien. Ma ġarra xejn sieb. X'kont jiżbalja tibżax. Issa tibda tinġabar. U darba oħra tkun ħafna iktar ta' suċċess milli tkun darba. Imma kun responsabbli. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Taf li tixbaħ il-Simon inti? Taf li tixbaħ? Ġil għalu ilek? Simon? Spiteri? Ġili għadlek din ħagġa u jienet nara? Ma nafx, għatma smajta. Għatma smajta? Ma nafx kux l-spiritu ta'kom, ma jenet ma nafx, forsi għax il nħares lejku isni għet narak f'ħafna iktar dimensjoni, ma nafx, imma għet jieġini li jem xeb. Xaħtiħor jew jena bis. Apparentament jena bis. Mela, il-patruni jistaqsu mid-ġuba l-comment bibtana tal-Browns, preċizament mill-Fitbit, li huwa dan il-protokoll, dan il-program ta' 12 il-ġimma fej wieħed jingħata l-ewwel medical test qabel u mbagħad wara biex jaraw speċjal id-dmija tiegħek fiex qegħdin, lipid profile, pressjoni u affarijiet ta' natura u tul dan it-12 il-ġimma inti jkollok 3 sessions fil-ġimma fejn bħalma jagħmel Ġiljan tmur hemmhekk ikollok training sessions, jagħtuk anke pariri fuq x'għandek tikol, x'm'għandekx tikol, eċetera, eċetera, u sal-aħħar ta' dawk it-12 ġimgħa b'garanzija għax rajta tiġri f'Julian, ir-relazzjoni tiegħek ma' saħtek tikber b'mod esponenzjali. Mela, il-patrul jistaqsu, jien u Ġozet ħanaddi sal-ewwel mistoqsija li ġejja mingħand Aron De Manuele. Mela, with respect to the recipe you explained during the podcast, what are your most recommended books to learn from? Okay. Mela, san semmi ftit li huma osra u tajbin ħafna. Mela, wet minnhom huwa As a Man Thinketh. As a Man Thinketh. Thinketh. Tip għażir, daqsirx. Liħor, minna li Who Stole My Cheese. Very good book. Acres of Diamonds. Incredibilment tajjeb. Mbagħad għandek ta' Dale Carnegie, per eżempju, How to Make Friends and Influence Enemies. X'inhi? Others, Malia. How to make friends and influence people. All right, okay. Well, mbagħad għandek per eżempju, dal-axħar kont naqra ktib tajjeb ħafna, nipprova niftakar x'kienu. Right. Imma dawn 4 mit-tajbin net il qatt rajt jiena. Għandek Napoleon Hill illi għandu Think and Grow Rich. Incredibly. Very, very good book. Taqrah kemm taqrah dejjem se titgħallem xi ħaġa ġdida. Għandek Eckhart Tolle ġili rajtu inti? X'inhi Eckhart Tolle. The Power of Now. Power of Now. Daka, xaġa oħra wkoll ifhemni. Illi għandu filosofija tant hija sempliċi. Illi meta tifhimha tgħid ma jiena x'għamla dal-isforz kollu. U ninkwieta jien minn hemmhekk fej wasalt tal-punt illi nothing and nobody is worth worrying about.
Għaliex, għax li għandu jisir se jsir. Li taddi minnu sa taddi minnu, mela għex il-moment, u f'dak il-moment għara x'tista' tagħmel. You know? Imma dak il-moment. Mux jinsa ngħid isma' għax hekk se jġib minn jaftim. Inqattaw tanzjat minn ħajjitna ninkwitaw fuq affarijiet li mbagħad jisfaċċaw fi xejn. Trid tippjana jibba mela ma tippjanax, imma mbagħad mhux tgħix fil-futur, jew il-ħin kollu semmi l-passat, u l-preżent itir, u laqas biss tkun taf x'inhu. Ta' ħartol l-iktar sentenza li niftakar baqgħet miegħi meta jgħid li hu kien itkollu dan il-mument u kellu kriżi twila ta' ansjetà u disperament. U jgħid minnhom jgħid f'moħħu jew jistqarra ma nafx insejt jekk jgħidix biex verbalment li I cannot live with myself anymore. U f'dak il-punt jgħid żomm, who is I? And who's myself? Jien mhux bniedem wieħed suppost u hemmhekk tibda dik ir-relazzjoni mal-psike tiegħu. Ktib interessanti wkoll ta' dak it-tip, ma nafx għax rajtu The Master and the Emissary. Oh, yes. Which is a very similar concept, which I feel at a deeper level. Imma per eżempju di interessantissima li għat tisema tal-kartol. Jien waħdhom l-affarijiet li fejqitna ħafna kienet il-fajmuża me and myself. My, jien, me, u s-self tiegħi. U di li s-self tiegħi huwa my own observer. U meta kont inkun marida fuq sodda u marsal marxej. Di kont il-ħin kollu niprattika. Li konnejt literalment narani edha l-barra minn ġismi u nejt li l-nifsi tibżax ġozet, taddi, veru muġu għajbki tibżax, imma taddi u koll. It was so healing. Illi kull ma jkollok taddi minnu, inti tfakkar li l-ek nifsek, illi fil-moment the physical is affected, but the soul is what keeps you afloat. And the soul ħadd ma jista' jmissilek, ħadd. So, meta inti taraf di tal-me and myself, kriżi da nejba ma nafsi namna, momentarjament bħalissa fi xien. Imma ximkien għandi dil-little child, għandi dil-ruħ, għandi dil-spiritu, li dak jibqa' tiegħi. U ħadd ma jista' jweġġa' u ma nagħtix permess il-ħadd illi jweġġaħuli. And this was another experience, niftakarni qiegħda Melbourne u konna qed naraw it-12 Apostles u oċeani jagħti faqqek ma' wiċċna. U kelli t-tifla miegħi niftakar u nitla fuq dal-bank biex inħoss u din l-esperjenza unika ta' ma nafxiex li tħoss naħseb l-iktar kelma viċin tagħha hija bliss. Sabiħa diħla fikek. Timlik u niftakar batti dejjem Marta u għettila Marta għala għajnek u kummiej. Għettila għetħossa dil-paċi tħalli qatt lil-ħadd warrabilek at any point in time. U baqet, di miej baqet zgur, tifra forse kena da zaħira. Imma miej baqet zgur. U jekk xaħat jamilli xaħġa biex uweġġani u da. You know, kelma b'saħħitha ħafna, per eżempju, Johnny, li nuża ħafna jenis, illi jiġrilek, jaqaf moment fiskiet. U għajt li l-ek nifsek, do I deserve this? U you will get the answer there and then. Ejwa ħaqqek, għax kont kisħa, għax taħbel til-ċinek. Mela, emmek rrit nirranġa. Mek xaħġa, ċaħat, jiprofa joffendini, weġġani apposta, u jien jirridikolani, you know? U jiena għetnej, do I deserve this? And the answer is no. That is the moment fejn neglu, oj, iqaf. Ok, etnisetjit u għet jingustawk,
imma mhux il-purċinella tiegħek. U l-forza li tiġik hija kbira. Do I deserve this? U hemmhekk tara meta n-nies ikunu għaddin f'relazzjonijiet. U tibda tisma' jien jiġu ħafna nies jitkellmu miegħek. U nibda ngħid imma kif il-bniedem jaċċetta degradazzjoni minn nies li suppost ħobb li jagħtihom tant. Jistgħu jkunu il-partner, il-raġel, il-mara, t-tfal. U huma iġibuhom invisibbli. U dejjem insaqsihom ngħidlhom, do you deserve this behavior? Żgur li ngħidlhom mela jieqaf. X'se tagħmel fuqha? U t-tweġibiet jiġu. Mbagħad irid ikollok il-kuraġġ. Iva. Imma ħafna affarijiet li jkunu żgħar u li dejjem fil-każ tiegħi sibthom dejjem life changing. U nibqa' nutilizzhom għax iservuni tajjeb. Naħseb dak tal-My and Myself għalija wkoll kien moment li ta' bidla kbira. Kif ninterpreta jiena f'ħajti hija dak il-moment meta titla emozzjoni fik u taħseb dak jiena jew ħsieb rabja ejra ejja. Dak jiena il-moment li jirnexlek tissepara minn dak li qed tħoss jew dak li qed taħseb tajt le dak huwa ħsieb jiena xi ħaġa oħra, jiena il-kuxjenza li qed ħares li dak il-ħsieb u qed tassoċja u qed tibni identità fuq dak il-ħsieb li għandek żball. Ment li tagħmel dak id-divorzju huwa mument fejn itek saħħa kbira. Ħafna. Hija qed niftakar l-lum fallejt bi-kbira. Ma sħana għamlet taħħa, stja kont qiegħed fi triq u ġi wieħed somma mbagħad ngħidilkom wara bil-kwiet. Ma jaseb wara dit konverzazzjoni jaseb msibu minn ximkien dal-bniedem għax ma nafux as-saċ nċempillu niskuża ruħi. Mela, with respect to drama in teaching, is it possible to apply this practice to the teaching of science subjects and if yes, how? Eżempju, mela, tkellimna fuq friction. Okay? Right, kif se nispjega friction jien li daqshekk astratta? Mela jiena ejja ngħidu, nagħti eżempju żgħir issa. Okay? Mela jiena għandi klassi, ngħidlhom right, intom grupp ta' 4, 2 u 2. Okay. Right, mela se nieħdu eżempju illi kulħadd jafu. Mela intom Birgu, intom ma' San Domingo, intom ma' San Lawrenz. Okay? In-nanniet ma' San Domingo, n-nanniet ma' San Lawrenz. Okay? Issa, però li ġara intom parents u t-tifel tiegħek qed joħroġ mat-tifla ta' dik. Issa, kif se ssibuha din is-sitwazzjoni, kif se tirranġawha? U jibdew jitkellmu. U da se ssib li at one point, mela x'nagħmel ma niġix nħalli l-dak Right, mela, x'qed jiġri hawnhekk? Hemm punt fejn aħna ma l-missuh da qed joħloq xi ħaġa li pum tisplodi fiha. Dak aħna fis-science ngħidulu, tuħisem. It's friction. Beautiful. Minti tgħixha, it-tfal qed jgħixuha. Imma jekk inti tgħidli friction. Min bagħti minn ċerti conditions, dyslexia, għandek autism, dawn l-abstract terms għat ma jaslu għal-jom, biex tortaħħom, għaxek maġunin. Mux tartaħħom, mux nuqqas. Kif numa wajjarjati. Ma jekkina qed ngħidlu, qed inġelu jgħixha u qed jgħalix għax malli semmilu l-San Lawrenz mela ħassa di. Xum. Issa ejja nagħmlu aħna u nagħmlu esperiment biha. Flok ma tħossajn issa se nagħmlu tu inanimate object. U tasal lejn. See, it-teaching through drama għalija hija sistema li kieku ma kellix dik ma kontx indumna l-lemjen. Għax jiena li noqgħod bil-qiegħda u tfal ħarsu lejja qatt ma kont nistallija. Jien dejjem irrid nara ħajja, tfal jiċċaqalqu, jużaw il-kreattività tagħhom.
Did you receive any medication? Jiena naħseb biex nwieġbek ta' minn ħajqot jisma'. Jiena naħseb li hemm xi ħaġa fuq dal-podcast li jikkonsmaw ħafna nies ġifieri eluf jismaw dal-podcast u dejjem huma taħdidiet fit-tul li hemm din il-ħaġa meditattiva kważi fih li inti qisek id-dupek u tidħol fil-konverzazzjoni. U dik li inti bdejt tajt isek inti toħroġ minnek nifsek, il-podcast naħseb jagħti l-opportunità lin-nies li jinħelsu minnhom infushom il-psike mit-toqol tal-psike tagħhom u għal ftit jisiru ġożet ċappara. Perswas ġifieri li ħadkun ħafna ta' interess, ġifieri ħafna affarijiet vera insightful. Mela, did you receive any medication or Western medicine while you were paralyzed that was of any help? Mela, għandet kellem fuq il-Guillain-Barré li kienet ħafna iżjed serja, ħafna. Ma spiega x'inhi l-Guillain. Guillain-Barré mela hija sindroma x'aqas jafu eżattament kif isseħħ fejn għandek virus li joqtol il-main nerve, joqtlu, u il-main nerve la jkun mejjed joqtol in-nervituri l-oħra li jiklu minnu, jiffidjaw minnu. U il-ġisem fi żmien 3 ġimgħat imut tal-kollox, il-ġisem, il-moħħ jibqa' vivid. Allura inti titlef il-motor skills kollha tiegħek u jista' jaħbad b'żewġ modi. Jew li ma tħossux ġismek. Allura inti qiegħed fis-sodda qed tisma' nies jiġu jmissuk u laqas għandek li x'kien idea li kera ħafna. Għandek ġisem fantasma. Jew isu għandek root treatment meta jkollok dak li ġieħ ta' darsa ma' ġismek kollu li ġennek li ġie huwa tal-biża'. U jiena kelli da tal-aħħar. U dina insomma meta mort l-isptar u I was diagnosed b'di. U kont qiegħda ma' ħabbiba tiegħi kienet tiġi tara kollu dejjem. U at one point daħal professur ma' xi 6 studenti u għallhom qabad il-file għallhom tuni diagnosis ta' x'għandha. U xi ħadd nisma' dil-kelma Guillain-Barré. Qatt ma kont smajtha jien. U nisma' wkoll illi għandha 3 to 5 years snin biex terġa' tirrikupra il-motor skills tagħha. U jien li l-unika ħaġa li stajt nagħmel kien inċaqla għajnejja mhux nagħlaqhom għax anka dik irid jittajpjawhomlok biex tagħlaq għajnejk għax titlef anka dak l-iskill. Ħares li ħabibti u f'qalbi bdejt ngħid le, għaddejt minn waħda mis-se nerġa' ngħaddi minn oħra. Le. U di qalt li ġuż daw mhux tal-istoffa tagħna. Okay. U ftakar dak li kont għamilt qabel. Qed moħħi qed mela dak kollu li dejjem ipprattikajt. Li dejjem għallimt in-nies, issa rrid naqdu f'daqqa u nagħmlu fuqi. U ovvjament da għalli issa l-ħaġa rridu nagħmlu għantuk intravenous, għalli issa da għandek 50-50 chance. Illi jew jaħdem tajjeb ħafna fuqek, jew jipparallizzak għal ħajtek. Okay. Saċ jitkellem. Anyway, uħat tamni dal-intravit. U allura. Kif kont tagħmel biex tagħti il-konsens? Jew meta l-unika ħaġa kont inċaqlaq, mela jnek nċaqlqu. Però idejja kienet tiċċaqlaq tikka. Daw kienu jiċċaqlqu naqra. Daw, mhux minn hawn. Ma kont tiċċaqlaq tikka żejra. U allura stajt ngħidlu iva jew le. U għetlu, ma biex taħmel, moħħa għalli, għar minn li jint ma tistax kun. Jew se nibqa' kif jien. Jew hemm chance, 50-50 chance. U jiena kien jiġi dejjem il-klim ta' missieri għalli għatfillu. Meta kont applikajt ta' drama school, u ġab li l-applikazzjoni, għalli se tiftaħ Akkademja ta' Drama, applika. U jiena għetlu, rajt il-datlu pa, għetlu bl-Inglis u da, għetlu li li se għazlu. Għalli ġoż, dik l-ħlawa tija. Għalli jek tapplika għandek 50-50 ċans li jazluk jo le. Ek ma tapplikax 100% li missi jazluk. U
kienet dik li, applikajt għazza. U din kienet point in Mux case. applikajt whatever dik hija tal-ima enormi. Illi, illi jibqaw daw jumbat jew meta kollok bżonnhom tiskanta they come to the fore. U niftakar għamilna il-da u enerġija. Mela jena nifhem sew li kollox huwa enerġija. Mela jena by the way, jena bnidma li il-mediċina ma tantx taqbel miegħi. Mindu kont tifla kien jgħidilha dejjem it-tabib, diet tan-nanniet. Mela ħudi bil-mediċini u jiena jallu li l-herbs u jagħmlu da. U allura jiena f'qalbi qed mawx ommi għalli għafrilla, mela nħares lejl fixkun u f'moħħi ngħidlu I love you, please forgive me, I forgive you, I'm sorry, thank you. I love you, please forgive me. U tibda l-ewwel qatra diħla fidi u qed ngħidlek bħal meta tkun barra u tidħol ġo xawer kiesaħ. U l-ħin kollu sejra I love you, please forgive me, forgive me. U għamilt dal-kors ta' intravenous għaddejja. Bdejt tajjeb, għaliex għax kritt illi nibda immur tajjeb. Mela, dik kienet l-ewwel biċċa xogħol illi bdejt. Issa, jien bdejt ngħid 3 snin u 5 snin. There is no way li se nagħmel 3 snin sa 5 snin biex niġib tiegħi. Ngħid, mela x'nallem in-nies. Know what you want, okay. Mela, have a plan. Have a plan. If you fail to plan, you plan to fail. Have a plan, mela. Il-ħabibba tiegħi tifla tagħha kienet se tiżżewweġ xi 4 ġimgħat wara. Ġimgħat. Mela, moħħi qed okej. Rrid imur it-tix ta' Joseph, tat-tifla ta' Josephine. Ma sajtx nitkellem. In the meantime, bdejt it-terapija ta' ħalqi biex nitkellem għax tlift il-sens li issa ngħid xejn. Insomma, terapija jibsa ħafna. U però jien f'moħħi qed mela dit-darba il-Guillaume Barre setejni biex dak kollu li kulħadd jgħidlu impossibbli se jkun possibbli. U dak qed jgħid 3 snin u nofs u jien qed ngħid 3 ġimgħat u nofs irid imur tiġ. Jien speċjali le imma naf ir-riċetta. U bluġi qatt ma kont norqod. Imbagħad bdejna l-ġim biex tissaħħa. Meta bdiet tiġi ftit l-ħaqqax naf biex ngħid kelma. Kont għattilhom in-nurses ħammur il-ġim bil-lejl. Ħalli noqtem. Kont imur il-ġim nagħlaq għajnejja u nibda narani seqt nilbes sejra t-tiċ, qed nagħmel l-exercises biex insaħħaħ lil nifsi da. U xi ġimgħatej wara insomma ġi il-professur għetlu profs għetlu ġimgħatej oħra għandi datti xurret imur kien ma l-istudenti. Sa misċappar, sa ngħidlek għalli dena dak il-proċess. Trid ikollok is-sabar, you have to live it out. Għetlu, imma xirrit nagħmel biex immu. Għalli, insomma, u jibbajt ninsisti, għetlu, nqum nimxi immur, għalli mbatna għetlu ma għajd li jiva jole. Għalli jiva, sada kollox juħotul taħin teċ kem. Dort fuq ħabibti, għettila ordna l-hairdresser, u l-marta jdila tlastili dik il-libsa ġibilija. U daw l-istudenti taħarsu da. Kull-jum ġon bla waqfi sijatonnen. Ma kelli ġejx namen. Sijatonnen, flokna jad bluġieħ, meta najt bluġieħ nisma tibza ġos għajja tħiveru mġuwa, imma ħatmur tattiċ, tarak libsa ġos. U issa kif sa tmur? Le mux bil-bil, ċertarri timmur, ma tarax le, mela kif laħjar, mur bil-walker le, xaqdu jisaqsu kien-nies, mela kif laħjar, nżommi dejja ma xaħat, pjanata kolla, kull-jum. U kont immur il-ġim, u jekk kienu għalmuni namel squat, flok wahda salada fil-ħodu rrit namel 4 jew 5 jew da.
li kont tellajt 100 squat in 15 days. Illu ma qasna ħlomna mill-tlieta. 100 in 15 days, ma qed ngħidlek. U huma kienu jiġi ċekkjawni bil-lejl biex jaraw għax ma nokontx noqgħod ġie. U wasal it-tiġ. U bdejt nqum bil-mod jien. U kont diġà qed nibda nimxi bil-walker. U ġi l-professor biex insomma, u kien fadal pereżempju 4 ijiem għat-tiġ. U għatlu, prof, għatlu, bdejt nitkellem ħafna ħjar. Ma xini ma baqax daqsek exercises. Ovvjament, ma stajċ namel l-standing, imma stajt namel l-opening u l-closing. It's a very, very, very good exercise biex jissaxħax l-immune system. Xejda, tifta bil-mod u talaq bil-mod. Da kon namlu kollu għax edeja bistajt inċaqla. U meta da għetlu, profs, għetlu għada, għetlu today zoħra u man sammur it-tiċ. Għalli xtaqme, għetlu inti għetlu l-nista li ksan imxi. Għalli ma ċettimxi, għetlu ivaj. Għalli imxi, għetlu naħdem u niprattika. Għomt jien bil-walker biex nimxi. Kif għomt mis-sodda nżomma l-walker. Għalli le, għalli trittimxu fuq il-lajn u dritta. Għed dal-ħmar. Set jagħmel minn kollox biżgur ma mhux. U kien hemm ħabibti reġgħet jagħmel tela ġumur qudiemi. U kelli bot, kelli ejja ngħidu 100 metru biex nimxi. Jekk mhux 100 ejja ngħidu 50. Ejja ngħidu 50, ma kelli. U ċitlak ħaresek dritt u bdejt ngħid se nasal. Jekk timxi għallum fuq lajn dritt u għada fuq oħra u kultant tiżbilanċja u nimxi bdejt ngħid se tasal ġos, se tasal. Proset ġos, tajjeb, passiħor. U wasalt, għetlu sejra t-tiċ. U niftakar, konni jennu kien hemm ieħor pali. Ma kellux għijem barri, ma kellu problema fil-nervituri. U kien rani. U dal-bat kien ġabu xaħt ħdejja bil-wheelchair kienet tiddur bieħ. U għalli inti x'tamel? U għat ngħidlu. Tlu għamel dan naqra exercise t-teċ kemejni kitlu. U għat ngħidlu tal-visualization. Għalli għaxin għandi t-teċ taħija. Għatlu morru fl-imkien. Inti taħuk u jien immur tadi. Għabbejd. Ma ninsa, jgħidu jgħilek l-Ispani. Dakin naħar fil-ħodu ċet il-ħardesa, taħsil li xari, tezbuħili, u jena għax kont diġa bdejtni għafnaqra. Fil-ħaxija, nersis joħdunna ritratti u da. Jien nis għanżil bil-wheelchair, għal fil-taxi, ħrix mit-taxi. Ritratti kullħat jaħdinna ritratti u l-uħor sejjar il-da. U fit-teacher kollu nżomme, ġiviri, rama tassib xili. Imma, sal-axħar tat-teacher, għarġajt mattur għal-isptar. Jekk inti tajt li trid tagħmel xi ħaġa. U temmen li se tagħmilha u taħdem għaliha. Għax imma qarbis narani. Mhux hekk. Ma narani imma qed Tellajt bits waqt teħbas il-ġurnata. You know, but I made it. U jiddejjem illi when people say no, insist on saying yes. Believe in it, b'għaddejja fuqha. U tasal. Issa, kelli bżonn niżjed terapija, żgolli kelli, You know, għajtemna xaħ 15 wara, mbagħad nid-dar. Mela, inti semmejt il-mediċina. Il-mediċina ħatta, għax kelli bżonn naħodha. Imma kella ħafna terapija li saret mill-Eastern Medicine. Jina kon dejjem Tinsema jisu kien hawn dal-amalgam bej iż-żewġ kif tgħid? Iż-żewġ dinjiet, kif tgħid. Proset. Mela, what do you understand by energy? Meta saqsija dik, Aaron? Mela, ħanispjega. Right. L-enerġi li qed nitkellem fuq jiena hija dik li
ħafna l-lum jafuha bħala C, issiba miktuba CHI jew QI C. Id-differenza bej enerġija, okay? U C is what is known as vital energy. Vital energy hija dik l-enerġija, mela, ħantik eżempju. Ekk kollok imsarnek gastric flu. Għax il-vital energy hawnhekk aħna taħt iż-żokra għandna dik li ngħidula ocean of energy. Huwa l-iktar punt li huwa kruċjali għall-enerġija vitali tal-ġism tal-bniedem. Ma li inti kollok gastric, dik titbatta u inti tħossok bla saħħa xejn. Ara jkollok riħ, tibqa' dej, tħossok mitluf u mafeġ, ma tibqa' dej, ma kandek affarijiet. That is the difference between energy and vital energy. Issa inti jekk inti għaddej trid titella naqra enerġija tmur ġirja u tellajta. Ak marretlek il-vital energy, prova jiġri meta jkollok gastric flu. Asla tpassi ma tagħmel. That is the C. U kif tħossha C? Għandek eżerċizzju tajjeb. Hekk torok ħafna jdejk, ħafna. Għamilha issa. Ħafna, sakemm issaħħanu. U li tibqa' toroka. Meta tara li saħnet kważi sħana qed taħarqek, trid tibqa' issaħħanek. Imbagħad iftaħ u ħallihom fejn xulxin. U għid li x'qed tħoss in between. That is C. That is C. Li inti rawimt minnek il-nifs. That is C. Issa, that C, meta inti titgħallem kif tħaddimha għaliex għax kuljum tiċċarġa, simple exercise da, is-saħħa noqtoqtek. You know, qed issaħħaħ l-immune system. Hekk biss. Għaliex għax dik l-enerġija, dik iċ-C, qed tidħol fl-organi tiegħek. U toqgħod naqra hekk, tibda tħoss ħana inkredibbli tilha rasek. Li tkun qed jiġriju, u li tibda tirtot, s-sabtek iċ-C. Tibda teċ qed jiġri. Speċjalment meta tagħmel standing, sakemm tidraħ, s-sabtek iċ-C, għaliex tkun qed tgħaddi iċ-ċirkolazzjoni kollha u fejn issib blockage tibqa' taħdem sakemm tkissru, sakemm tiftħu. Dik iċ-C. Issa, the more you learn how to energize it, iktar ma titgħallem kif tista' tenerġizza u ttellaħħa din l-enerġija. Inti mbagħad tkun tista' li permezz tagħha tant tkun b'saħħitha di illi ejja ngħidu jkollok il-ġebla li kelli. Trid tipprattika u trid taħdem sew fuqha. Għandek choice, jew topera, jew jien li naf li jiena delikata għal ħafna affarijiet. Allura kont nagħmel l-standing ħafna, għax itella ħafna ċi, u mbagħad inti, by the power of the mind, tikkonċentra fuq fejn għandek il-ġebla u literalment tibda tħassara. Issa mbagħad ma nitkellmux fuq tekniċi oħra, bħas Silva Method, għattiltajt magħha Silva Method. Le. Okay. So, dawn hemm ħafna mbagħad minna. Fimt? Mela, u literalment meta tkun qed taħdem fuqhom daw, il-mod tkisser għal kollox, u qatt tiżjed ma terġa' titla'. That is the power of Chi. Is-Silva Method taħdem fuq il-viżwal. Għandek ħafna metodi differenti, Silva, tal-aġeb. Really incredible. Silva Method huwa xi ħaġa fenomenali. Silva Method jaħdem fuq the power of the mind.
U għandek per eżempju, waħed mill-exercises b'saħħithom li kont utilizzaw kol meta kien ikolli dat tip ta' issues. Li inti għandek screen of the imagination. Timmaġina li għandek screen u qed tara il-ħsara li għandek int. Okay? Mbagħad inti hawnhekk għandek screen ieħor. Sa minn dan, by the power of the mind, int toħloq isa laser u tibda tħassar dak li mhux tajjeb. L-iskrin li ieħor tixelu u inti titrasferixxi dak li kif tridu int fuq din in-naħa u titfalu dal-ħafna dawl divin. And you stay with it. Prattiko, and they happen. Issa minu xattiku, ma xattiku għani nixtinna mill-lek jien. ċorta xampa hobbok. Imma, ġveri, inti tamel l-esperienza tijak kienet, jek għet nifem sew, li tuża dat tip ta' metodi, pero il-medicina u koll, trid tkun it-nej. Jena, jaqqat ma nejt waqqaf il-medicini, għat. Li jġriju, illi jekk inti jattik medicini li għandek tiħu, u tibda t-prattika, inti f'daqqa għadda ma taħtarġa tmurat next visit, jisajlek xie progress għamilt. Għanna qaslek. Timmeljora iktar malajr, inti tawmenta l-potenzjal. Fil-fatt manka studji li ta' affarijiet iktar sempliċi minn daw ukoll, fejn inti skont ġviri għamlu stħarriġ, fejn skont kif tidħol inti mentalment għal-kirurġija u kol tiddetermina mux tiddetermina neċessarjament 100%, imma għandek ħafna iktar ċans li l-kirurġija, jek tista' forsi tfittex nara dwarha. Ġaj li ma smajtekx? Għamlu studji fuq l-oppost ukoll. Hemm studju interessanti ħafna illi ċertu nies li preżentaw ruhom bil-COVID. Sewwa. Tanta x'kienu din jisimgħu fuq il-COVID u s-sintomi tagħha li da tikber. Sewwa. Preżentaw ruhom is-sintomi ġast minn dawk il-ħsibijiet. Psychosomatic. Studji fi parti ġurnali xjentifiċi mhux xi ħaġa li sibt fuq ir-Reddit pereżempju. Le, u anka di tal-kirurġija konti l-smajta dispozizjoni tħolbija tagħmel differenza ta' kif inti sa toħroġ imbagħad minn naħar tal-kirurġija. Bla dubju hemm ħafna fuq il-potenzjal tal-moħħ li. Meravilja l-moħħ. X'jista' jagħmel il-moħħ huwa inkredibbli. Mela, il-mistoqsija ta' Kylie dret saqsik, jekk, mela, is it ever too late to start healing, as in, jekk tkun ilek snin tabli lek nifsek minar ma titċarġi xorta, tista' tal-ċertu stat ta' healing? Iva, 100%. Li rritu kunem huwa li inti ikollok id-disciplina illi kull-jum iżżomm dan l-ekkim sejjaħ ritwal. Prattik, s-nata ricċu, mux veru, huwa practice. You know? Għalix malli inti tibda t-ċarġ, daħnejdlek. Inti il-ċi tagħna taħdemek, illi tkun dormant. U jisu għandek munzel ħatab. Issa, jekk il-munzel ħatab ħatħalliħem, u għandek ġamra nar ma ġembu, jafjieħu, imma 99% il-ġamra tintafa wkoll. Imma jekk inti dik il-ġamra se tressaqa, bil-mod sa tibda tiħu. Very soon sa tibda taqbat l-oħrajn. Iktar maġġel sa taqbat il-ħuġġiġa kollha. Ġifiri il-proċess fil-bidu se jkun naqra ibes għax trid tidraħ. Għax ma jkollok xabtiet trid tagħmilha. Trid tipprokrastina le. Do it. U ideali jekk inti kollok ċertu, aħna per eżempju fid-disa ta' filgħaxija ikun hemm dik lejdu la global transmission. Fej inti toqgħod taskiet
u ikunaw aħna mantra biex nejnu to harmonize il-paċi u serenità. Iskom tajdu talba fl-mkien? Kulħadd jaħseb mod jekk inti qiegħed l-Awstralja, l-ħor New Zealand, l-ħor qiegħed ċina, l-ħor qiegħed hemm u jien qiegħda Malta, fid-9 ta' flaxija, kulħadd jagħmel 11 minutes. 11 minutes ta' silenzju. U tista' tgħid il-mantra ma tafix. Tagħmluha fl-istess ħin? Fl-istess ħin. Ġifieri fid-9 ta' flaxija tiegħek però l-Awstralja tkun. Fid-9 ta' flaxija tal-Awstralja. Dejjem 9 p.m. of the place where you are in. Okay. Tifhem? For 11 minutes. And you just connect, ma l-inti ma tafhomx dawla. Imma jekk inti you connect with me, u jiena connected ma l-oħrajn, you are connected with all the others. U ċili titla. Xi tħoss wara? Wara dal-proċess. Serenità kbira. Serenità kbira. Il-proċess għalik jibda mis-silenzju, ġifieri jekk xi ħadd qed ifittex li b'xi mod biex jieħu xi ħaġa ta' prattika minn dan il-podcast. Minn fejn għandu jibda? Is-silenzju. Għax is-silenzju la jiswa flus. La għandek xogħol bih. Xejn, kull m'għandek serħan. Is-silenzju kull mu serħan. Issa, fis-serħan jekk tgħid li moħħi jibqa' jgħid skol għax qatt ma straħ. Ma jafx. Meta imma issa se jibda bil-mod il-mod, tibżax. Issa, mela, ħalli nagħti tip fuq għadi. Ngħidu li inti tgħid tisma' l-rrid nibdi għadi. Mela ħanna ma ġiex imqar 5 minutes. U f'daqqa waħda qed jiġi insejt il-bib ta' fuq il-bejt miftuħ. Mela, inti l-unika ħaġa li trid tagħmel għadi tgħid OK. Immaġina li isa sħaba u sa tgħidla mhux issa ta' issa I will tackle you later. Issa naħseb fik iġġettat. Imma bħalissa l-ħinti u tħalli għaddejja. Raġġa ġeħsib ieħor. Dal-ħinti thank you. Mhux issa ta' dal-ħinti. You know, that's it. Persum waħdu jibda Dajmajna. Imma issa bieħu li għandek dil-paċi, disser, ma xej jizmu. At the end of the day, aħna li għedin ġod id-dinja, you know? Kolla rridu għaddu minna, l-ħajja tiegħi se tkun differenti minn tiegħek, minn ta' dik, minn ta' dak, minn tal-ieħor da. Imma kemm ħafna sbakk ikun nistgħu ngħixuha u jkollna dis-serenità finna. Taqbżilek xi darba, jalla darba. Imma naf li għandi riċetta li nista' ndur fuqha u nerġa' insib li l-nifsi. Anka f'mument tal-ar kriżi. Insejt m'għandix moħħ da. Imma naf li għandi dik ir-riċetta. U l-riċetta servini dejjem bla eċċezzjoni. Dik li sbaħ ħaġa li hemm. Nasib għalija wkoll kienet il-meditazzjoni l-aqwa għadda li qatt Wis. Laqat il-tajt maħħaf. Wis. Ħajti. Mela, ġuża. Aħna l-esti għaw nasib. Għadna xaħġa, insomma. Għanna biex nalqu il-program. Ija ta' zawaqnieħ. Mela, closing statement? Closing statement nasab u għalli nawgura li l-kulħat illi jgħamil naqra sforzaħir. Biex jagħti skop il-ħajtu. U l-iskop jiġi mill-paċi interna. Għax il-bqija jienu se naslu fil-moment fej wasal l-aħħar ħin ħoj daqlek, daqsek, tlaqna. U f'dak il-moment l-għażra tkun li jew se tmur b'mod id-disprat. Jew inkella ikollok serenità biżejjed li dil-forza qawwija li kollok miegħek twaslek għal post aħjar li żgur aħjar. Imma li għal-għazment li għadnaw ma noqogħdux nilmentaw il-ħin kollu, nħarsu naqra lej l-affarijiet sbieħ li fil-verità għandna madwarna. All right. Giuseppe Ċappara. Grazzi tremendament tal-esperienza u tal-li kont daqsek miftuħa għal-dialogu.
bħal dan u tal-li qsamt ħafna mill-esperjenza ta' ħajtek, inħoss li għatem dimensjoni oħra, hemm dimensjoni oħrajn miegħek li ma kellix ċans nesploraw illum. Bla dubju, karattru ferm interessanti. Da kollox minn naħa tiegħi u naħa ta' Ġuża. Grazzi. Għaddi. Mela, tlaqna?